Taħseb li parti mis suċċess li qed jente bħal-issa ġej mill fat li qed toħloq dal-konduit għal nies fejsta jistgħu u ir-rabja tagħhom. Iva, 100% jiena il-wiċċ tar-rabja ta' dan nies, il-vuċi tar-rabja ta' dan nies. Saret iktar diffiċli li tkun l il-ġurnata? Aħna xi kultant ikunu f fuq it-tfal tagħkom li jintom ma kullux tafu jqasin donajtu, ġiri konna ma parents jirri li jt-tifel tijaj mux per eżempju, mux autistik, ma jirdux jaċċettawa u jħalluħ literalment abbandonat mis sistema l istrateġija ta' Sandra Gauci minn għal brussell Vote for the Gauci. Ta' belli għan problema ta' branding. Iva, ma marriċ nuqt nifan fra kemma għandit it li unuqt nuzak li mt-il. għalija personali, jena mekkirit niftijem. Mela rrit lingwa li jiftijem

<coughs> Nel-akom għal-episodju tal-podcast din id-darba ma Sandra Gauci li hija chairperson tal-ADPD e, fil-ħajja ta' kuljum Sandra jew koll għal-lima, e, dal-axħar sirt koll li hija om, għandi interess bir biex nkun naf e, xien forma e, dan il-proġett politiku Ta, ta' Sandra, fejn ta' li li, li sejra biħ, xinu l-ġajjini tijaw, minn fejn beda, e, u anka nishtiq nsir nafna aktar minn biografija ta' Sandra. E, pero għabel ma' nibda, e, nishtiq nir ingrazzja l-azzjendi -la li jgħinuna biex namluħ dan il-podcast u għal daqstant jek inti tishtiq. Tkun ta' sostenna dal-podcast wieħed mill u huwa li tagħmel użu mill-prodotti u s-servizzi tal-kumpaniji ta li li na jappoġġawna. Dawn l u huma il-Hungry Hippie, il-Browns, il, il vinja capricita, Bram, il-Maple, il il per ta' Sourdough, nirgrazzja u l-ħabib tijaj Derek Meats, Apex Media, il-Kutriko, l-Ikebs, il-Ferrara, kaza kif ukoll il-Garmin li profdu l-Smartwatch għalija u għal-uħut eh, minn sħabi għawek, reċentament mort għal dik il-Trajatlon li għamlu ja fl-imkien Sport sport u l fan li għandhom komuni ta' atleti er li nara ħafna. E, similaritajiet għal dak li namlu aħna bil-konverzazzjoni -bil imma fil-kas taħħom e, bil-sport nirakomanda ħafna li, li t ma' din il-komunita. E, Nidengraċa u kol l-patruni taħna li l-lum il-ġurnata u ma' s-sinsla dan il-proġett li u ma' tajnuna kemp bħala sosten finanzjarju għax emnuni dan il-proġett fieħ ħafna e, u ħafna spejjes pero aktar minnek u eh, ma sinjal gbir ta' ta' inkoragġament. Għal-dassan um, nifakarkom, jek tkunu patruni, um, tkunu kol mistiedna għal-dawn l attivitajiet ta' dibattiti li namlu fil-Hangri um, madwar kull 6-8 ġimata, zat-tazat man, muxat nifakar bħal-issa, um, pero regolarment nil-ta' għawġu għal-Hangri nkunu madwar 40-50 patruni u um, jkollna li jili ta' ikel xorb un-balt dibattiti organizzati divertiment u divertiment kbir. Zo, da sekk minna għaj, um, grazzi, mela, Giulia ti ponta li l-screen, jider pjuttost alarmant, i batulna n-numru ta' kom ija tassew, bibtana ta' patruni. Jek għaw minnkom li t u štiju, uh, tkunu mistiedna għal-daw uh, l-avvenimenti ġewa l-ħangrihbi, importanti li ti batulna n-numru ta' kom ta' uh, direct message fuq il-Patreon, ta' jeb, ta' jeb? Ne ndew? Ne ndew. Nasifed bis staw jamlu il fat. Eh, la, na, ma xo għara. Għatlaqna, jenu san regoġi. Ma għakot t-tajd li li relazzjoni għalila ħafna ma t-sokkur. Iva, iva, fatti għanka sħabi ta' xoħli jitobija jaffi sens għalix għandi preferenza lej Għajn, gallettini kejki, ċikolata, neħx fuqom pratikament. Naf li mux xelti xej, ġifiri, pero mil-ġim għallura mur nitkisserem viva l-Stermaster, noqotem nġjar għana xraba, ġifiri, imma l t-terament bar mill-ilma. Unħosni ħepi jek. Ġifiri, s-sipil, l għek t sibu billi t li imma għandek ek sors ta' proteini, per eżempju, fil-dieta Meta nixti protein bars, si dawk, Imma taħseb li. Imma ma tixwi per eżempju. Le, askas. l'amm. leus. Le, dawk i ju għad. Għaxina kollox i pakjatni. Tant man disċans, speċjalment specialment, għabel. Li kollox pakjat ready-made, kuglu l-esti. Mix U minn dejjem kont mur il-ġim? Iwa, għaxar snin, ta'. Iġifiri, bdej kont, begden then kont imbati bil-penny kettek. Suniftakar kont mortan t-tabib, għalli ibda me l-exercise, u bdejna me l-exercise, u kont imur -im nimxi, u ba kont s-sibxie ta' tamati, u d lok il-ħon, sejra ximkin sabiħa, u għabżit u bdejt inħallas umur il-ġim, għaxin kalla fitri, I didn't feel Kemmi, ovvijajn tir ma jistaxni fi madi bħala raġel, kemmi komuni għal mara li tkun miċja fitri, u jittantawa. Hafna, ta' kull eta' ġifiri, minn tifla za'jran ka' kablu uniformi, ġifiri ma tista' xtejt, għax ma tafx li tifla, tara bi' trek suit, li ma naħsibx li għaxi li sex sexy, jew tara' kamara anzjana għandha ħabiba ta' 60 ġifiri, u kol tejli li jaqdu maħħa, jgħja vera komuni, u ma tħossok sejf, għax inti jgħja jgħodi jiffollow jgħak, jgħja jgħodi jgħafu. Ġirikja l-ekk esperienza li. mela,

U mandux jaqsam jekkux irqiqa, na sabiħad. The fact that you breed and you're a woman, għed laħja jgħabat mi għakxaħat, ġifiri. U jgħja vera, xaħġa li mażmin man u ġalek tħossok mus sejfu. Għax li xaħat jgħat jifollow jgħak bil-karotzoj, jgħak bil-forsi tlamijaw. It's creepy. Ija naħseb illegali, le? Ovvjament. Obviously tal-persuna ija, ija, Sessa, kidnapping għat ma kellim, ma pero. Le, ma jtlami għaj bil-fors ija. mela, jek tejd, dġu, ma taħseb li, jint, għandek xie pusses fu, eqas naf Għalfej taħseb li, għaw, wirġil li jahzbu għandhom li jett, jitolbu n li jitlaw maħħom bil-fors. Jow li, jessu swara għon kifettajt int, anka, jek jafu li probablement, daj bezzak, ja, daj għafu li jgħafu li jgħafu Tu għax jaxbu di għonas, jaxbu li għahna ġettaħħom, u li għandhom ċertu entitlement għal-mara, no matter meta fil-fat inti jek tit mara għahdem għalija. Mandek lebda voucher free woman, miktub fuq. Kif taħdem mara Billi tu għurix s-sarra. Għidu kollok ta' ti eħezat li tuħda l-moment. Bix eduka l għal ta' kif għandhom jagħmlu l-approċ ta' xom lejn n-nesa, kif għandu Mela, l ewwel ħaġa tkellimhom bħala nisa li għandhom moħħ mux għawġi sem bejb, ħaj, sabiħa, pupa. Jina għandi jisem, dija ħaġa li ġili ġrat. U nejdilom jien, għandilom toċtej li pupa sabiħa, ħaj, u ma nafxiex. Jisim nissandra u sandra u jgħidu l stramba. Ma interesaniex. Ġviri, call me by my name, l-ewel ħaġa. Jina għatma ma il-kirxam jgħak t li bil-pupa u sabiħa. Naxsepp intensiv, bħu għaw pupu, qalbi u toqotet mis u kummedji. Ġviri li s-sassa. Għaxa għajdu għafna minn għaw seks najdilkom, Insomma, għarret, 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 Tu, ikollok xtofri mentalment, iġifiri, għaw min jimpressiona ruħu bil-karotza, bil-tetus, bil-masels u għek. Pero jek bejwid nejk, mandek xej, jiddispieċini, mandek xċans imġidde, ma xibni ta' titkellem u ma tejt xej, bis-sugu, ju get boring, ciao by see you. kif għandu raġel jipperswadi klijendu xaġa bejn moħu? Bejwidnie, bejwidnie. Ah, bejwidnie, Zgur li jena ma perswadejti iġ dal moment per Dak il-bot. Titkellem fuq affarijiet jinaf ġorej kurrenti li forsi bizbal rajt ktib imqari kun għanna biografija, eżatt, ek waqa fuq rasek, ek rajtu. Eħi ġifiri, daw l-affarijiet. Dimkien laħar ktib li qrat Sandra. Biografija fuq Hitler. Interessanti. Eh, eh, għax inti tittara dal-levelness, del dal dura minn fejġiet, għalli ti prevenija. U tiskanta il-tattiċi li juża u e, biex kif irnexxilu jdawar u jikkonvinċi minn partit li kellu 2.5. Spiċċa jmexxi l-Ġermanja u jbeżad dinja pratikament. Allura tittara x'uża U li ma jkunx hemm dak ir-repetizzjoni ta' dak il-pattern, għax jiena l-istorja nħobba u li biex ma tirrepetix ruħat tkun tafa sew, speċjalment momenti ikorroħ bħal dawk. X'kienu l-ħiliet ta' Hitler li tant kellu suċċess fil-pjanti jew li perswadi il germania ta' fdaħ. Li jivvinta enemy. Jivvinta għadu. Għadu, għadu. Li kienu il-lut. Allura, kull ħaġa li kienet t-ġri kien jiprofajda għara fuqom, ħalli inewe anyway, ifarfar eh, il-responsabilta. U l-istess jisub bħalma għaw Malta, meta noddu nitkelmu fuq, per eżempju, għaxaw ħafna nis, mela kull ħagġa -ha ħazina li teżisti, għaxaw ħafna nis, għaxaw l-Indijan, għaxaw tal-Bangladesh, għaxaw l-Afrikani, għaxaw minne, għallura automatikament infarfru kull responsabilta fuqom, -um, mela l mafti tinkunu kritiċi fuq kifet jitmesċaw l-affarijiet. Taħseb li partim mis suċċess li qed jente inti bħalissa ġej mill fat li inti pjuttost voċifera fuq il-klassi politika. U jisek minkej li forsi nistgħu tista' argumenta ma jien għandi raġun. isek qed toħloq bersal għal din ir-rabja li għandhom in-nies u isma' Inti daw il-problem li jedħos li triqim nejka li l larar, korruzzjoni. Ija s sforz din il-klassi politika. Taħseb li edha toħlo inti dik id-dinamika ta' li jed toħlo dal-konduit għal-nies fejsta u wiferra u rabja taħħom. Iva, 100% jina il-wicċ tar rabja ta' dan il vuċi tar rabja ta' dan li muġdajem dejjem il l-abilitajiet jew il-ċans li jesprimu dir-rabja. Allura ne u għie jenajdu jindew bija, jindew jiena jind, I'm willing li jindew bija, għalli ġaw minn għandu xorf fċertu pozizjonijiet għaw minn mux kapaci jesprimi ruħu, bħalma, hopefully kapaci jesprimi ruħi u allura iva, faħħar sabu zbok, sabu sabu xaħat li jir-reprezentom, għallek jen jawni, għax għajtaċe nerv. Kiko jgħidu du di bħallo ma imma għajtaċe ro nerv they feel it and they follow me. Issa min jismani, I touch a nerve għax missajt l-partit, missajt l-gvern. Għaw min I touch a nerve għed id minna jena. U iktar man inta għamanis, iktar dak li najt, għet jkollu, għet jitlaħħam iktar, infat jtna u tanka meta namel il-vlogs tijie, għalli iktar ikunu rappresentanti tal-esperienzi tan-nis li u maħafna li jibatu, li ġifiri. Jena nibda mill-ħamsa ta' fil-ħodu, saħda jibgħatu li n-nis bil-problemi taħħom u nara kif ħajn niprofa n-gwidhom. Għaliex, mux faċli, mux dejjem n risposta dak il-ħin għalix ċertu għaffari tikunu komplikati. Mġi mm -hmm, mm -hmm. e, li saqsi sħabi li jajnuni u jgħidawni ġi li uh, nisoħra li huma ta' esperti ta' daw l-affarijiet, u bat gwida n-nis. Għetik il-network tan n-nies li jtuk iva. appoċ f'dan il-rigward, expertise, iva. e support fil-komunikazzjoni, support fil-blog, eccetera, eccetera. Iva, għetik berre. Għalix fija raw nistanajda raċtatama, li ja responsabilta kbira, it's not a joke. u qed jaraw li jiena qed nismagħhom mhux qed nitmejjel bihom, qed nismagħhom ta' vera u qed nagħti ta' vera. Għaliex l-affarijiet li jgħiduli nimxi fuqhom mhux ngħid ejju iwa nkun insejt. Iġifieri niċemplu li nies pereżempju esempio darba ċempilu ħek ilu ma ċemplu minn qabel elezzjoni Kif qalli minnhom il l-każ ma kellix xi noti qudiemi ta' qed lu ta' hekk hekk qalli kif tiftakar? Għax ajker, Enken, jinn nix għalek kultant, lejja li kolli fil-ħaxija, eja, għax tant nisma weġat li Le... it burdens me. iwa daqqaw daqs da, nisibatu u ma tisir xej, kif ħanajnum kolla? Eċ, għax nħos. Dilejja, dilejja li għattajt li kollog bil-lejl, kif proċessa? Xinu ma axħar xsibiet tijak, ġeneralment, għabel ma torqot? Fem, ma t-iġkas il-mobile, għaxin kalla ġili għanka f ta' fil-ħodu, kena minn ċempilli, u norqo, daqsek. Għaxin kalla tibqa għaddeja tip tibqa d I switch off, nġilat mi għal-nifsi, Sandra, għal gta Għaxek jena n-kun bil-batteri moħlija, muħanajn il-ħat. Allura n-iġ daqsek, kissa ta' jimab, il-messag li kuna mnaqra fil-ħodu, ma fil-ħamsa ta' fil-ħodu nibda. Ġifiri. L-ewel punt li nasa puwa li sħaq special, this is no joke. This is no joke. No. Tink il-fat li this is no joke. Li li tant em min qed jabbik bit-tamit tijaw biex il-pajs tiħdu inti ximkini jihor? Iva, għalix, ija xaħġa serja. Ija il-futur ta' tfaltana, ija il-prezent li għetnejxu wissa u n nisjafu li jekk morru jħabtu bibin oħra mux <much> ħajsibu dak li etnofrijina u għet jirrealizzawa jena yani kelli nis li bdejt nitkellem kienu jajruni u joffenduni for, fast forward four years għax daqse kili namel il-vlog tijaj illum saru jajdu Sandra kellek raġum għan għalek, u ok, għat xoki għax dedde ta niftakru daqs kien jajjarni u emmek tara li embidlet il-seħ tal-mentalita, u dil-bidla tarre, s-fors kem jena b'għajt persisti nemmen fl-affarijiet fil-prinċipi tiegħi. għaj. Għaj jena għam innisi għaj dhulli, għaj jena għam mirak. Għax inti, għalla voħi ma għal mi għaf kollox, għandek il-prinċipi ti u b'għajt il-ġilet għalijom, no me kem runi, kem għawni għadċaj, kem U għajt soda. Ġi ta' sepli il l uh, ħagħa li ħarsu li ta' għazbu f-Sandra Gawġi daw n-nis u għal-konsistenza tijak. Iva. Il-konsistenza u l-fat e iva. e li għandek għatta valuri li jinti fuq dawk ma t Mikelli forsi ma jaqblux mal-proposti politiċi kolla tijak. Nistani Nistan immaġna li għandhom xasmu ma xeħta ċivili u daw l f-fariet. forsi divergenzi. Iva. Pero xtaħseb li għumman bat il-valuri per eżempju jidna hitler biex neġu kien konsistenti, kien konsistenti, kien għazin. X'taħseb li juma l-valuri tijak konsistenti li għet dajem iktar nis-lejk? Li kon dajem il-vuċi ta' zzajr, li dajem meċċejt issues li dak li nejdu l-ombre dem her issues, tkellimt bċertu li jiftijem minn kullħat, jena marriċ nqot nifan fra kema għanditi li u nuzak li Dakali għalija personali, jiena hemmhekk irid niftijem. Mela rid nuża lingwaġġ li jiftijem minn dak li qatt mar skola sal-professur. Mela dik hija xi ħaġa bidla jekk tista' sejħilha Fil-mod kif tagħmel politika li tintroduċi lingwaġġ mhux lingwaġġ tal-avukati li drajna bih. O imma huwa lingwaġġ tal-poplu. U li m'hemm xej ħażin imbili titkellem il-lingwaġġ tal-poplu, ma isnix iktar ignoranta ħanuża dik il-kelma minn ieħor li u avukat u li termini italjaneġġati. Le, Far from it. Imma xin kapaxi wassal messag mod sempliċi, anzi, kważi n-isni aħjar. Għalli xin għatnol għot section tannis ħafni gbar. U n jifmu xetnajt, mux jgħamlu zewċ minuti u jitilqu, n mem. Għalli xa parti li jinti politiċin, jinti entertainer saċertu punt. l jinti titkun taf, kif tibbilanċja il-fatti, ma mem

<laughs> jiena e miħem yeah, it taqqa għat t Għax jena kaza kieza. Imma għada kazini ma tanċim murtu. Kaza kieza għax inti. Jena t-tajan għan d-vitt ċiġviri mux b'malt ingliz, bis ċiġviri tanka taljan għan użaj, ċiġviri n-skuza ruħi minnissan s-ma ma tanċ. jiena b'nidma, xol dar, xol dar. Ma wahda li ħassib bar. Diffiċli. Xi coffee shop niħu pasta jgħid. Ma ħajja soċjali dviri lilin. U għatma kelli ta' firri. I never was a social person, għak għatma taħġi għun zaħira. Il-mama kienet tegli bikisna għatma kelli tfal, għax dejjem kwieta ġewa maħlu, għan fatta ħatma jaff li għommi missi r-kellom t-tfall, s-atnej, għax għatma rawni barra. U għommi kienet għuħda minn dawk il-ftit tegli, għun t-tmata ħroġ pal-sabek għu għazit ikpili. Tegli n t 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 it t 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 Iva. Iba, kellix ideja li kelli it-tfal. Hafna, ja, kellu. Għax ideja, għatma rajċej fuq il-medja soċjali. Xkien għatma, għatma s-feċa, mux il-reklamajt, ma għatmu rejtna li jenti li jom. Għalix jena, nemmen li di li għazil ta' għazil ta' jina. Marriċ n ti għaj fin-nofs, għalli jena, rritni niproteġi jom. Għax it li għajru li li. Mux problema, jena tħalta ta' li għaj, pero it Mo ma vitmi ta' t tommom. Allura niprotegġi jom kemm jista' jkun. U dik hija ħaġa li t-tfal li għandha waħda 18 il-ħor għandu 15 japprezzaw iġifieri. It-tifla tieħu gost li sħaba jgħidula jorma miżkwin u għax qalet hekk għax nara gost. ma kienx tieħu gost bija speċjalment meta konna jiena nagħlem fl-istess skola fejn kienet hi. Kienet litteralment Ma taċċettaħiex, sabħal-issa tifel fl-istess situazzjoni, xisbitċa fl-istess kolla fejn għal-EFA, għax tħalsu fil-territorju. Mm -mm. Dinja fazi li għaddu minna minnu u jkollu tfal fl-istess uh, skola xitkellim ta' kama sħabi u kellom l-istess uh, reazzjoni. U... ċiri għajja komuni li t-falli kollom u momi u ġanitulli u għallim jiddej u zgulli t-ddeja li kollok ma' babba sorma Aċ koll jom jisu parents day Aċ it tifel jak nisa jamel il-ħower Aċ it-tifalti jakin jidar jisu bina' So t-ibdata u koll jom jina' Ok, I know that Sipo U... Tijira nixba, tu bi honest, nejdu mara, tejdu li xej, şey, ma nxin kun l-du xini, l l ta' s-sena jena ħanku. Pero, napprezza li memx kollu hinkollu nuqot ek fuq it-tifel fuq it-tifla, rissa t-tifla ħadet il-Sentaj il-Junior College, t riżultati tal-Ej Level, u t tifla għadu naqra għaddej il-mami l-skola. L-irtensis biex li ħafna politiċi joruk li, li janitori, uh -huh. u uh -huh. maġenituri u tara emmin kull nartaħat jippostja mal l-familja, eccetera, U jamlu bi biex ta' em, yeah. em strategija fi għal il-bnida meta' jara politiku li u kol ġenitur, uh -huh. implicitament jinferixxi li uh -huh. e, da' da' kapaxi it pittfall, mela' kapaxi uħuxi pittnis, mela' probabli ġeneruż, mela' probabli affidabli, u jħorġu daw l-affarijiex daw. daw, daw um, You know, you know, the, the saying is, uh, picture paid a thousand, uh, uh, the picture says a thousand words. Um, Ovvijament, inti għetti ġisvantagġata. Nifem, ma naħsibx, nipreferi nirrispetta il-rida ta' t-falti għaj, specialment għax l-għal nis għbar, t-tifla kważi adulta. Jek t-tifla t t-tella ritrat mi Welend għu, laġlida għaj għal-azla taħħajn, rispetta għal-azlita t-tfalti għaj. Għatman mm -mm. poniet. Pero xtaħseb fuħ ħatiħor li biex għandu tfal ġulli trabi? Nah. E, u juzom bħala partim il-kampanja? Ma naqbilx, ma naqbilx, għalix jisom strument, t-tfal mum strument biex t il-voti. T-tfal ġibtom fil-dinja tajjeb welend għu, pero tużaxħomx f'din id-dinja, ma tafx minn ma tafx hobbok, ma tafx minn jobodak, ma tafx jamluk l-indakazzjoni minnom, biex ġim billi toqot t-iċaw ma inti taf. l Malta ma l sir taf, fl skola jmorru, fiex jibdew, fiex jispicċaw. Eġifiri, jiena personali nipreferi nipproteġi, għaman kak kunta detriment għal-dak, għax l-ħar mill-ħar it-falma u iċiġu, mela nipproteġi jom. ċiġifiri it-falma u iċiġu. Jek jiena għal-għom xaħġa, mux jiena għan kun responsabbli responsabli għodnej tara jien zaffintom fin-nofs. Jek jittifli. Tibza li kollok ħtija li. Ma t-iċċeċi ġorħtija. Eżat, jek jgħamlu l naf xi vendikazzjoni u whatever. E nejt dikħax ġijina, responsabli taħħajew, marriċ, marriċ. Kemm mill-identitatijak taħseb ija l-identità ta' om, jew l-rwol ta' om, kemm hu parti mill-identità tiegħek. Efem, mhux daqs kemm jippretendi sti pretendi s-soċjetà. Jiena personalment ma nasibx li l-inkun l-iktar ħaġa it-top li għamilt fħajti għamilt ħafna affarijiet hija ħaġa tajba. Però meta nikkumparani ma x'tipretendi s-soċjetà minn nisa, ma naraħiex li tar peak li għamilt fħajti, għamilt ħafna f oħra toħra li għna għburija bi, għom il-masters, jew meta mor scholarship sjena, għalija għburija iktar għalija li siena sjena wahdi nistudja kien l xar ta' ħajti. Ma' fumtis, għamil xar ta' studja wahdek? Eh, wahdi, ġviri mort wahdi, dak izbaħ t-tfal u kelli u kollata il-raġel biex immur nistudja fuq skolarship ta' siena. sjena kien għalija kien għat l-ikbar achievement. Għaxa aħna n-nisa bil-fors rridu l li minn, zmienu ta' tal-na t-fall. Jiena maħos l li minna jlabda disrespect ġifiri, pero jiena personali naħseb l-achievements l-ohra iktar iktar dimta jom. I mean, kifħan. Ma' il trabbi t-fall dal-18 sena fija xol. Iva, li fem, it U fija l-enerġija. Rabbi għamsa kem matmutin, t-ġifiri, it-se, għaxa u malta nir-romantiċizzawis. It-għala u li kollok it-fall, li għaxa ħagġa jinnara negativa. U għan nispiega li għala. Għalix, t-timponi kważi ċertu pis fuq in-nisa li jekk ma jkollok xi tfal m'intix mara biżejjed, jew li jekk ma kunx l-om perfetta m'intix om tajba. Illum qed disdejjen dejġ, li mara ikolla karriera, ma għandix għalfejt iġustifika ruħa, jew toqtejt għax, inkella l-paga ma t-laħħaqnix għax dak, għandek karriera, għax dim tali, għax studijajtu t-tkompli. And no, you don't want to bargain, jew toqt l-ura, xieġifiri dejem. I, ima, ma it-tfal ma jitluġ fil-somma ximkien, fil-sens, irtkun hemm dialogu bej be il-kopja. Iva, mela. Ta' esma, jina għarit noħroċ naħdem. Ta' je, porre, jina għarit naħdem ukol, kif, kif dwar, f -f u koll, it-tfal kif ħanamlu dwar, speċa dak id-dialogu irtkun jetemmek fil-familja. Dak id-dialogu jisir bej il-kopja u li jgħad

Pero xalabir bix biex, u unħos li kważi kull minnu fil-ħajja pubblika jgħal-ħafna kritika, minn mwiex fil-ħajja publika jgħal-ħafna kritika, nil-taqqa ma'ni, ma' t'kun, u d-dajem t t'ġilat, ma' fil-postiet ta' xual fej ma' k'en ma' jgħal-ħafna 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 jgħal ħafna jgħal ħafna ħajja ħafna jgħal ħafna jgħal ħafna jgħal ħafna jgħal għalek jgħal għalek fuqi, ħafna jgħal ħafna jgħal ħafna jgħal ma ta' li spex ta' daw l-ħnazzar sar il-ħin li ma nif u natu kazo. well, end good, jek tefta ti kazo, jena kapaxi, jinti kapaxi, per muxkul kulħak kapaxi. għaxina jieġu li nisa jieġu li per eżempju, għaxina jamlu li preċer għaxadni ma' zewiċ, jgħu pressure għax ma' tfal. U tħosssa, għax mm -hmm. muxkulħat u huwa sot, bizzejet, jaw għandu uh, dik laba bi bizbu għen id l-għek taħna mm -hmm. li nejt ħalli njiet indaħallix. U parti ċertu pressure, pressure soċiali li uh, dak li kun jgħidlek la laffariet taħb għax ma, ma jaxsibom xikultan. U ikun għati għu għagġak, għalli drajna fċertu pattern rigidu kif għanna mm -hmm. an nimxu li jgħak inti ma timxie xezat għannis ħajħarsu lejk blikraħ. U inti titkun soda bizzejet li tajtara jinek irrit minn ħajti, mux il-pattern li huwa mistenni minni, pero dak jagħmel neħepi. U inti titkun iffukata li tibqa' tgħid da jagħmel neħepi, ma jinteressenx is-soċjetà minandi, tistenna minn għandi. Jekk jiena kuntenta bil-karriera ma jkollix tfal u nibqa' waħdi, m'għandi nagħti l-ebda spjegazzjoni lil ħadd. Dik tagħmilni kuntenta u ma ridna qod noqgħod nispjega ruħi lejn għax aħna nisanna għax taf le tispjega xejn, dik kuntenta, ma jogħġbokx itlaq tul l-esperienza ti ta' għom, kien hemm xi affarijiet li tallim li taħseb li taħseb tista' tuża biex tinforma il proġett politiku tiegħek? Efem, Meta tkun om se tgħaddi minn ħafna fażijiet ibda minn tkun użar, ridu jiddependu kompletament minn għandek sakemm ma jikbru jgħaddu minn fażijiet bejn teenager, Ehm talmek l ewwel ħaġa xinu ma l-prioritajiet. Xandek bżon tamel, xandek bżon l-affarit li jisiru. Jekk inti juma toddlers, mela memx tamel prioritajiet u ma Anka jekk toqtik pi wahdek fit toilet għax whatever, għax fossok stressed out. l ewwel huma u t-timxie minnem. Umbat t ikunu independenti. Għax xaħġa li etnar anka forsi mħabba x xol tijaj kem it-tfal intant irrabbuhom ġabot u kolla kollox aħna li mbagħad jitilgħu mingħajr self-esteem għaliex meta nagħmluhom kollox aħna qed ngħidulhom indirettament m'intix kapaċità tagħmel indi. Mela nagħmel ilek jiena. Allura inti tiċċikultant ta' tagħlem tkun iebsa mhux biss miegħek innifsek imma anke mat-tfal tiegħek bid-dixxilpina jien hemm bid-dixxilpina mat-tfal biex jitilgħu sodi. Jimmin ix il-ħabiba ta' tfal tijaj, it-tfal saru ħbib tifla li ktax it tifla għadu naqra. Għax kont soda u kont disiplinata maħam ta' kienet zaħra. l ewwel l snin ta' tfal u ma' kruċjali għat tfal biex jindunaw minu l-autorita u minn le. U għemmek għet nitilfu għom it-tfal, mux għax għoddu tajdu li bil 179 u bid-drittijiet. ewwel l snin f l snin inti t-tifel. Ikun jaf li inti autorita jew le, jistax jgħamel bi bikli għax jaf li jek jikpi ħacċedilu diġa rabħ ekda. Jili jekk isabbat saħajke għamilek tentram u ta' għamil ta' d-dita rasu, jgħi l orre, daw kolla jitrikja, da' tifelli kun għadu għastalem diġa jkun studijak u kun jaf xandu jixħan. Għati formula l-strategija. Għati formula. Jina dik nemmina, ġveri l-għu għet disciplina, ordni u tittajdlu għaw li nejtijina. Daqse, u timxie minnem. Unbat għandek il-fazi l-ohra fej jinti e, ta' sosten f'dak li għandu x-jaqsa, mux bisk skola imman ka ta' għazla, ta' nis minnu ħabib tijak, minn mux. Xie fisser ikun ħabib? Xie fisser xaħat li tista tafda? Mela minnem ta' għalmu t-tifel tijak? Ovjament, bl it-tfal, l-affarijiet, aħna l-eżempju taħħom il-ġenituri. Taħdux tiġu tejdu li it-teachers, il ġenitur u għal eżempju. Jekk inti, dija xaħġa li ċertu it-nara li il-responsabilitat jiprofaw jahirbu minna, kam jistajku. Pero inti l-ewel eżempju li jara, inti l-hero ta' t-tifel tijak jew ta' tifla tijak, ma tistax taħrab minna di, issa jekk inti tkun għali dik xaħġa Inti t-talmu daw l Minn kif t-tkellem u għatara ħafna valur fil-fat li kontom, biex ta' vera ta' fusew ħafna l-rol. Iva, għalek għalek naf kem u ta' responsabilta' u li mux tiħdu isa trallallira, forsi għalek u kol kif nitkellem, jimma li romantiċizza it-għala u li kollok it-falli, jina għu u għar u għal ta' responsabilta' u t-tittħol għalli, mux u għalli għaxit u Iva ħelwin, pero għem responsabilta' enormi, enormi, Għlesta għalija, li, di ma' teċġ xbajt ħanif firmaw nitla' u nir-rezegna, le, minn teqat ħati r minn pie. U l-parti sabiħa ta' għaxbisħawek għattajt xinu ma' l-obligi u naqbel mija u responsabiltajt kolla li għandek ma' ta' tkun ġenitur, mija fil-mija naqblu, eh, pero em elementi li u ma' zbiħ li Ija mela, il-fat eh, li litteralment għandek eh, da' Dan nies li jiexbħuk in a u tara ikona daw kisu kif ta' tajt imħabba kbira li uh, li kollom lejk li ma sibaw kien din uh, kif, di, di link li ma sibaw ma lebda persona oħra jistaj l-akwa raġa, l-akwa partner l link li taħde, tittaħde ma tfal tijak u link li lebda persun oħra muħatti ġifiri għax meta tkun taħdem għali għax jima nemmenx li l tijak u missema jekk tfal jibqaw hobbu jibqaw miħak għax kun u rejtom li ċertu għozza u ċertu mħabba u meta dħħħġa taħdem għandek relazzjoni tajba naħseb jina għal dejjem. Mm -mm -mm. U hija xi ħaġa li ħadd ma' ħajt. Jien naħseb li ni yani ma' nis li anka makellom, ma kellhomx relazzjoni tajba ħafna mal-ġenituri tagħhom li forsi l ġenituri tagħhom għas investew daqskemm evidentament investejt inti, mm -hmm. eh, imma hemm xi ness bioloġiku li xorta jibqa' jżommhom rib tal-ġenituri tagħhom li interesshom ħafna minn fejn il-ġenituri taħħom sejrin bħajietom, biex ta' xorta, xorta, naħseb, em-level biologiku li uwa u bira għu. Jiena bħal ta' i-social worker. Ija. U jintiku għal-til-taqqa manis, li juma social cases, li l-ġenituri kunu trattawon vera għazin, il tfal Imma minn kejja kollox, xorta fil-weekend li morru mal-mami u jow mad-dedi, jow mat-nej, jow jishtuqjaġaw jitilqu il-residenza u minnkeja li anka forse ħajkunu għabbużati bi preferu jmorru mal-ġenituri. m rabta u jja vera xasim il qalb me ta' tara dik il-rapta tiġi għabbużata. Ekku, ekku, għalek rridu nozzu, għaw rridu naħmu għasew

li dik li mħabba li qed x'u u saġ imħabba ma jabbus. Għax hawn min kien jaħseb li jekk sawtu tifel għax tħobbu. Il-ħsieb ġa magħhom hekk kien, pereżempju naf fi żmien in-nannijiet hekk kienu jaħsbu. Għax ulu nkun mod ta' dixxilpina għallum jekk għandna toqgħod is-sawwa tit-tfal Storja stramba jien darba kelli tfajla niġerjana li darba qalt

Speċta li għal l-rwol kien li jena għandin xeba biex nġibba f-posta. Zviri għataw daw il kulturi li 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 jifmu li s-swat, t-tifsir ta' s-swat u għabximot. Imħabba. Im Ekku, u jaxa ħaġa tossika u palma nafu. Pa'l Palman ġedżempju nisma, per eżempju, naħat taljani u għallin li tipo ġelozo dik il ħaġa li jajra għalija. Allura jħobni la ġelozo li miex tajba għax il-ġelozija li lejra tfisser li inti possess oġġettijaw. Skont għax ix t-wassal dik lejra, le, ma taħsibx. Ma taħsibx li t-pojek d-raġel li inti t-hop u t u t-ċaċa ma raġel u t Spiex taħx dik il maratija għanna. Le, dik orrajt, pero jk kun li t-wassal għal-tejl. Le, għamu għax u bat kun eħra. Possess ezzagġerata, eżat. Imma li liraġel li raġel jippreġġi għall-mara biex iħossu skomdu jek jara affini ta' naqra zejda bej maraw raġel. Ma ngħarħis problematika, di, anti nara ħax raġali kwali. E' normali fin-natura tal-bniedem mba, għax jekk ikun tħobbu speċjali ma tixtara għal ħadd ieħor jitħollok fl-għaqam batu. Mhux Muxek. mela, ismani inti għalliema Iva kemm 21 years, 21 sena. La, la, la. All right. Eva. U dejem ta' Taljan? Iva. U xin id mħabba li għandek li jitt Dik bdiet nibtet minn dukon zaħira, ġifiri, jinta 5 years konna fli bit-taljan u mux bil-Malti. Ġifiri, kelli problema l-iskola, għax kon naħseb bit-taljan u kon neħel biex nikkellem bil-Malti, għalek kon Ġifiri. Izgur, ma t-istax <sabrat���> t-interagġi <detail> <that> x Ekku. U kont, kien kont <oh <That> dejjem nara televizjoni daw l-kartun su e, kismi li ċamem ma dawk trabbej, <tathrebbe>. kien kienu l-babysitter sti għaj dak iż-żir, ġifiri. U minnem kibret l mħabba t-taljan u għada sissa ġifiri forsi bej ħagġa uħra naqset ċiftit, però kif nara l-Italja wek, għek, naqset naffasċina ruħi. Għalix hija lingwa sabiħa ħafna, u l-kultura taljana, l-litteratura taljana. Għasem krim biex t-deskrivi. Għallura, dajem jisti, anka me naħseb jena, nibda naħseb bit-taljan, għal anka ma' nkunx naħfu, għandik bl-Inglis. U ma' t li, dik kif sibta, dik għannet naħseb bit-taljan. اما هيك راح من لحر وي الله لي اللي راج بيها <تصفح> <applause> او يا فاشنال الفو ايطاليان دي يتكلم السوق تاع الكاروتات اللينيا يتكلم شي تاع عندهم شرطة تو في الموت لي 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 ادو له كيف يوزعوا الفيربي كيف يوزعوا لاتجيتيفي لي إيه... يا ديفيرنت هافنا من الموت كيف احنا كيف احنا نوزاو نوزاو اللينغوا اه هبه <applause> راي فهمو ما انا اريكتار كيف تاع Romantiċi iktar uh, jimlag biex u kol. Mm -hmm. Anna... Tinkweta għagdik li huma daqsek kapaxi li jimlew biex Meta tkun fe' għas li t I għas li tidra, you can read through the bullshit, t you can, u oh, t-ibdate, oj, s daw, tipo, ok, jessa, come to jessa, the jessa, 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 u jessa, Pero jaxħaġa sabiħa, u kwallin small doses, mux kollu, għax t-sound a bit fake. Pero, efe maħjam li ħafna guffaġni u salfaġin, mux li kwallak naqra romanticizmu, naqra kalim hello, komi sejbella, u għaffaritegħi. Għaffaritegħi, għagħagħi, għagħi, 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 għax għagħi, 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 fl għagħi, tal għagħi, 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 perspettiva unika fu il-ġenerazzjoni li jmiss. Ija. Yeah. Um, Daw li 21 sena. Ehe. Jekk kollha kittina rapport fuq l-andament oh. tat-tfal ta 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 tal-evoluzzjoni tat tfal Maltin, biex x'lu ma' tendenzi li rajt jiżviluppaw tul iż-żminijiet? Mela, akkademikament morna lura żgur li kienu uh, Batuti meta bdejt nagħlem illum huma uh, dak li ngħidu l om il gifted Ġifi eżaġerazzjoni. Jew le, ngħidlek għala għaliex meta tqabbel uh, anke l-kwalità ta' karti tal-eżami ta' marki li kienu jġibu. Jiena kont bdejt naħdem ġerja sekindri, ġifieri ta' dawk li ma jgħaddux mill ġunjet. U dejjem kien ikellna żewġ klassijiet li kienu kellem fuq it li kienu jġibu l level tat-Taljan. Il-lum, it's a totally different thing, għax għann għann l-level. K'tara karta ta' meta' bdejt na' għallem u k'tara karta tissa, għas għandhom jikkumparaw. kumparaw ġifiri. Għax fil-bidu ta' bdejt naħdem kina nejdu l l-level għax ħahna tal-jan t-t-t-sux u jisbħala d għafu l lingwa Issa fl-aħħar wasalna li italjan u wa lingwa barranija daqs li kieku kien l-Ispanju, l-Franċisu, ecc. Allura ġejna in away in line ma' l-lingua barranin l-oħra. Pero meta tqabbel anka nej l karta tal-eżami mandom xi ma' xorxin, meta bdejna Ma jekk kontet imbotta lija, speċjalment inti xtaqt li l-karta tal-eżami tkun inqas diffiċli. Iva, però qatt ma pretendejt li sena għawda, kont nafli li l-level. E s-sibli għedin l-level baxwis? Le, ta, għedin fej għedin, pero personalment jiddispieċini li għasal najem. Pero sem jaslu t-faltana, ma nistawx nirġaw intaqlu, għax anka kif għedin issa. U ma jista jkun kulturalment ma naraw da s taljan. 100% nista najd għax ma mxes exposure. għabel me mm -hmm. t nalem kienu jaraw taljan. Issa. t-tfal bil-mobile, kulħat jara affarit amerikani, ungliżi, mm -hmm. U Taljan kważi xej, ġifiri u dikja hija ċalinġa U sħabek, l-għalli ma l-oħrajn. Iva. Titħatu fu kif jizviluppa u akademikament fi sferi oħrajn fil-Inglis, fil fil-Malt, fil-Fiziks. Iva, u naraw li għaw daw ċertu slacking sejrin l ħaġa li forsi, in komuni, jgħin forsi, jgħin studijawx bizzejiet, dikja xi ħaġa li jaħsbu li l-affarijiet. Ġifieri hmm. um, akademikament globalment qed imorru lura. Iva, mhux ġas fit U x'inhi l-metrika li qed tuża biex tajd li jisma' l-affarijiet ta' l lura akademikament. Mhux biss il-marki tal-eżami, però anke matul ix-xogħol sir matul is-sena. Inti jekk qed taħdem ma' dat għandek disa' xhur. Disa' mm -hmm. xhur taf li inti minn hawn, saw u dak u progress. <laughs> Inti memx għalfej minna u iġibom saw. Inti f-moħki. Inti saw k Issa per orri ti ċertu skills li lebda ti ċertu tal-jamma tal-mek li jumma per eżempju li kun kapaxi taqra u tifem li jett taqra. Taqra fl-tri. Issa għanna t-falli orramaj ma jaffu xikbu bil-maqut. Mela insa li t bil-maqut li kollom il-paċenza jikbu bil-maqlub jow qasjar, ġi jek inti tikta fuq il-bord bil-maqlub. Ma jarfux. Ma ti bil-maqlub miss! inkalla ma jarfux. Un bater idu. Dinija realta li ti prevali fl Ora Oramaj li nara daw l-axar 5-6 years, ġifiri ila ġeja, u mill-li bdiet mill-primarja u baqat li jużaw il-maqlub. U xin il-raġuni li jużaw l mahlul Li jnara fiktar, specialment għal-mina għandu ċertu kondizjonijiet, li għamix problema, pero naħseb li fna skill, imma miex skill li you can't live without. Issa, xaħġa li jgħetni telfu li ma xi xikul tant bil-bajro, tant draw jittajp jaw Li ma bajro bidew, specialment għara s-sajf, dej stragi, lanka jgħibu ikra, għanka minn m-soltu jgħibu ikra, għas għax. problematika għandi? Ma tasbis li f ħames snin, jiena per esempio, it-tiflatijajt, topera, topera li l-mobile, ġili n ġili ma' t ta' teħ l ma' ma' nafx ta' idlu. Imma search, e... u uh, t-search xaħħaġa. Ġvidi, as-astik tep mandabżon. Ġviri, as-spelling, ġviri l-qoddim, ma' na' bżon?

Għaxina, postan tijom l miktubina, għaxnaf li daw, jekk ikunu għet jikbu għalnet jaraw il-kelma kif nispellu, ta' tu naf li għalmenu darba mġid ma dan not, għaxin mm. kalla jek ma jarawom, xdik id-darba, jgħu mm -hmm. distanna sa' leżami, jgħu mm -hmm. kalla għatma jħarsu li għadi, għaxġili nejdom, studijajt għal leżami, għan um, um, kattijom test, le ma stax tax kell l futbol insejt, kun il bit-test, per exemple, Ġiri, akademikament sejrin l-ura kemm il-marki u kemm bħala il kualita tal-karti tal-eżamijiet li għedinja. Ġiri, minn kejja li diffikulta tal-karti tal-eżami għed tonqos, il-market jonqsu xorta? Ejva. Ġiri, doppja id-daqqa. Ejva. Aktar minn ekk li li jisibu għad li li jifmuxet jaqraw. Imma din fit-taljan, jow jiexħaġa li komuni fil-lingwi. komuni fil-lingwi. Għalix. Jew mandomx pacenzja, ma nisqasas nistanej l ekxan xan. Dawġi ma nismaħħa minn tal-Malti, minn tal-Inglisa, jaqraw u ma jifmux. Esa jek inti Malti, 100% maltu taqra bil-Malti. Dili ma jifmux, jgħu jifmu għazin, jew sforz laġla, jew sforz forsi kienem xi kelma t-ila, pero nismaħħa minn għansħabi. sħabi. Ima ikun test kompless, U le ġifiri għan li tu mit t li provoka mista jkunu kunta ta' level ta' tfal U kol xikultan t-sibu bit ila. Tant miex d-dorri li l-skill ta' apprehension u comprehension għetni t dan għan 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 l għan jew għan bil u għan għan u li għan għan jaqraw. Mish jazz biss mizzar, man naranka naran kajin fil gbar, nej, da kif fe ma ek, in ktip uj, Ma zgura għanna anna, anna level ta literisi... bax, hafna. Baš? Mux da jemet jitjeb Le, iktar ma jkolna, spiex iktar ma jadvant, et nemmaj, et nassumi li peress li aħna pa tal polenta u da u laffarit, generalment morru li dik id-direzzjoni, laffarit morru l-lahijar. So hej waħda. wahda. Hej Julien, Di interessanti jgħet għal-comprehension, għax nasab li għandek ħafna raġun fuqa, jgħet li l-attention spent ta' tfal jgħet nila bulob verament perikoluż biħa, nasab emmek kumbat emmek em linja ħamra li li ma tkunx taf tispelli għalija mux daqsek problematika li ma tkunx taf tiktab il-maqlub zgur li le, li ma tkunx taf, kunx kapaxi Komunikazzjoni kif xar nesġi l-ek n għanna l-pijja men. U la sabdik dik għandha ħafna x-taqsam għal-fat li għet n-nitfaw ħafna ħafna kontenut u dim u dim ħafna distrazzjonijiet. U, u in very short bursts. ħafna Haf, volum, ħafna malaj. U għallura għanti, għanti moħok ma, ma jibqax kapaxi jiproċessa l-affarijiet bil-mod, jew je modom, jiddistingwi je sinnifikat sinifikat ieħor u biddik naħseb li se kawza problemi seri fil-futur. Fil-fat, t-falti għaj, wahda mill-aktar għaffarit li niprofa għan għallim, kemm kem importanti l-attenzjoni u li ma tħallix in nis jitfawis pressjoni fuq biex biex taħseb mal-għajr. Kultant laffarit t-tot taħsebom bil-mod. Ekku, ekku. Pero t għaffarit kontri dam dakil-ħin. Emma, jekk inti, mintix mandekx bizzie paċenzja biex taqra passage ta' 200 words xaħan semmi l Hemm xi ħaġa ħażina part il-fatt li ma jaqrawx it-tfal, ġifieri tgħidlhom x jaqraw ktieb, meta nara xi ħadd jaqra nibda nnoru ngħid jien niddillirja għaliex il-qari llum sar xi ħaġa rarità. U hija xi ħaġa li tinkwetani Kiko tejt imqa jaqraw artiklu fuq Facebook jew whatever, għazdak ma jaqraw. Kull ma jaqraw il-title jew jifqulok fuq Instagram u TikTok għan ikkellem fuq it-fallin għalem bej 60 jaqraw l ewwel zewċ lines u daqseg. Għaxinti fl-iskola tijak, u jħet jistajġi fil-mobile u ċek. Iva. U jistaj kollu kol għadċess għal-internet. Iva. U xtibta ta' jistaj kollu, jistaj kollu per eżempju għadċess tiktok u l-Instagram? l-internet u filter da internet tal-gvern. TikTok u fil naħseb ta' ta' huma kol jirranġaw bil-VPN nara taħseb jafuk ktar minna. O jirranġaw ma l-internet u filter tal-gvern u iva, għax dikija l-idea ta' sur maslik namluhom technologically literate li billi tibbenja il-mobile. Mu qed tigwadanja xejn hemm teachers li jużaw il-mobile, perempi biex jilabu kahuts li hija dileb li tfal vera jħobbu, Anka jfittxu riċerka dak il-ħin. Nużaw Teams, sax minna sentej fuq Teams u nkollu nġalu għoddim screen. U s-saf daqqa wahda u għeftu mill-ewel n-neħu u Ma mill-ewel n-neħi l Fissens, daw la darba jtal mill-skola maħimur daru dar u il-mobil. Nħu, Ma problematika li anka fil-bitħat għal iskola daw għandhom lażda li flok li interagġi xumal bibtaħħom. Jitfnu u għalli ġetna għasmi l-komunikazzjoni, ċi kultant għasi kunju jafu jitkelmu, unka l-affarid bazici, jew jibdew jitkelmu l-ok, bħal daqslikieku kieku għet jittajpjaw, NGL, gonna laj, xtallim tjena, xum bat tibda titallim bħalom ta' BRB, BRB xiex, tallim ta' B-Right B, u jibda jitkelmu Kemmi gengsta l-ok kultant, BRB xiex. Kelle taħħa.

Tinterraġi ma' mat-tfall ħra, t-ist-prova si komuni biex forse t-ilabu fl-imkien, forse u U dik, ovvjament, fit-tfall t-nissel na' antjeta. Mux kullħat, l-menu sempliciment outgoing għal mhux problema, imma l fatt li tagħti t tfal la' zla' isma, dik l anzjetà flok t-tallem t-negozjaw s-sir b u li t-tfaw fil-mobile u ta' t-iċkas. ċorta jkollok intrattenement inti. Naħseb il-fat li natu għom dik lazla, ija u koll memuza ma' bil-bdejta li n-tfaw għom v bozza Ekku, ekku, di l-bozza jazlu għuma, eze xell, protective xell, mid-dinja ta' barra. Pero inti kemm ħaddu ġal-protective xell, jint falek nejda, għan u dil-protection, għat-spicċa. Mela Ismali, għax Julin għandu xi xi naqata update Alina? Mela min artiklu tal-Love in Malta, mis-sena 2017. There are approximately 24,000 illiterate people in Malta, about 5% of the public, says Father Edgar Buzzuttil, the director of the of Frere Institute, an organization based in Zaytun mm -hmm. dedicated to promoting literacy in Malta. In comments made to Illum, he said that it is worrying that in Malta we still have all these people who are illiterate. Uh, pero, u uh, għana antik, dak l-artiklu, 2018 għatli? 20. 2017, ġviri għatna t nitħattu fuq 6 ilu. Uh, Forsi, ma' jem kris sem eh, kris, għandek id-dija fejn nistaw nsibu naqa naqqa dejta iktar ġurnata, għaj naqra naqqa kris, safra tant. Mela, etnajdu, ħani profana me sommarju tal-affariet kolla li għat sissa fi rigward tal-perspettiva tijak pala għallima. Akademikament et mor l-ura, għanna problema bil-komprensjoni, u għanna problema u koll bil-kidba, bil-spelling, em xie affariet uħra li tara. Laħartnej mux, kifat l mux narmu xie problema bila, l-għu l-tnejja. Emm affariet uħra li inkwitawk Um, li rajt jizvilupaw tull dal-ħar 21 sena, xo ovvijament. Et nara iktar tfal li jumma Għara sa' u lajk, kuta jieb. Uh, right. Et nara iktar tfal li juma ansjużi, ħafna, ħafna ansjeta. Rajt mm. uh, ta' t-izdiet tul dal-ħar 21 sena. Iva, u il-Covid nafli għadda, pero il-Covid ma' inx u għadna in anyway, a bħala tfal għadna qed niffiltraw l-effetti tal-Covid. Infatti, is okay. dis-sena kellna ħafna kazijiet l għastajna l-axqu maħħom ta' mental health issues li għet jisparaw il-fuq u li meħġ bizzejt human resources biex nikkejter jaw għal dal-mental health issues li għanna għax wis, wis, ansjeta, top, self-harm, eating disorders, iġviri daw rridu naffrontaw Rifrontawu. Mill-perspettiva tijak, għaffarit bħal self-harm u koll edin jizdidu? Eti kollna, jizdidu, fem, t-taqbadu maċ, jafu jattu sew, però pero eti ktar mill-li kellna għabel. Fil-passat. Fil-passat. l-lum, tantum esposti anka għal-videos sud dawla għu kważi normalized. Li ta' self-harm u t-iġbed video t fuq TikTok u li t tiġi tgħid wija t qed nagħmel bħal dak ta'ġ' ġifir mela m'hemm xejn ħażin. Meta fil-fatt hemm ħażin hemm derza cry for help. Mhux hekk. U aħna mhux noqogħdu nfittxulhom dej u hekk dak li jkun irid jinnuta għax mhix faċli x'daw ikun jafu jaħbu. Ma hemm dil Li hija stramba xi cry for help u fl-istess ħin jahbu bil-krajf. Jekk inti għandek tifel bidehem għattajn, daħat għaraħ fissħana bil-ġerzi, għamek tibda tinduna der something wrong. O jekk kun naqra, nedu ek, naqra kuraġuza, tajlu ħanara naqra ull kmim Għax tipo jekk inti fġunju jgħab bil-ġerzi xaħġa jgħamil da biex jgħati, jgħab bil-pijekit, Ena jiddu bil-piki, t ma twila sħana, jisa plastik, ma tibda t-nota, there's something li it's not matching, u anka ċertu behavior, jew l-ħinna, anka t-fali kunu binas, jorqdu l-ok, u ma t-tkellimom, fiex nirqat, fiex li fil-ħodu, fiex li t-ta fiex għattamil, għax għat nilab. U tarom di, specialment kolok l lesson, literalment, rriqdin fuq il-mejda, t-prova ma U dik dejjem dejjem il-risposta, għax għat nilab, għat online. ġifiri, daw l-affarijiet, għasjafu jikontrollawum. Għandhom u għumma l kontroll fuqom. U anka l-fat li għajdu l-ek li għat nilab għat online, għasjafu li li mandhom xie għamlu. Le, għan. Għan, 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 jaqtaw għan, għan, jew għallu għam jordu mor jisur il-mobile, jew jaraw kif, kif jamlu, eħe, der kwajt, daw laffari kreativi. U jibda jili jajdu li, għax mistaf xamilt. U jibda jajdu li l-istajer biex jibqa, għajon kalla għamilt toll nighter jamlu lejl sħiħa posta jilabu, għaliex jikun uftemu jinnaf ma l-Amerika, biex jilabu dil-imbir kaloba, kull kulloba li toħroċ ċertu ħin. U tibda titgħallem it-triks u jda jiġik literalment rieqet immaġina da ejjien Għakun raqdu l-oksa ta' t-lieta, xħajta għallem xħej. Ma ħamur l-għura għun saqsik naqra fuq, ħanetħatu fuq daw il-żewċ ferat li ftaħt inti, la u kienet fuq l-ansjeta, fuq il-problema ta' s mentali, ta' raktar problemi fit tfal Taħseb li jistajkun li għet nsiru nafu biktar kazijiet, għaxellu mil-ġurnata, sirna għafni ktar miftuħa għal din il konversazzjoni bħala soċieta. Dik zgur, ġifiri, għax dik U il-fat li anka t-teacher saru ewer taħħom daw laffarijiet, għax qabel forsi jek tara xaħat jolobtejt, matta taħxkas il-lum ta' jem ċans li kun jem xħiting dizordi jew tara xaħat. Mm. Ġifiri, sirna ħafna ewer taħħom daw laffarijiet li għaxa ħagġa tajba, l-lura naraw l-numri, newi, zdiedu, meta fil-fat mu zdjedu ma skoprejna li dak li qabel kien moti. U li ekkum, newi, taġit għatfall għax jek aħna ma nkunux nafu xinu għaddej, ma nkunux nkunu nistaw u għom, ekk għax aħna ewer ta' daw situazzjonijiet xejn li kunu nistaw jaddu t-faltana, nkunu nistaw kam ta jkun għom. Iġveri taħseb li partim il raġuni li għet nindunaw u li għem ħafna ktar t-fal għanzjużi per eżempju, ġeja u kol fat li jendom bħala l-lima, s-sirtu ħafna ktar konxi -Iva mela. mill possibilità li e, it-tfal l-lum il-ġurnata, it-tfal, mux l-lum il-ġurnata, jisofru minn dat-tib ta' kondizjoni. Ekku, ekku, ma' domx tfal kolla happy, l zmin, ta' t-tfulija, eccetera, imma rrealizzajna realizzajna mux aħna biss, imma s-sistema li it-tfulija z-not that walk in the park li kullħat t hmm. li fija l-istragils taħħa, li fija l-problemi tagħha, U li it's okay to not be okay. Taħseb li saret iktar diffiċ li tkun t-fali il-ġurnata? Iva, għalix memx dik ix-xibka ta' t-fali bekon tal-familja bħal ma hemm qabel. L-għum nara ħafna tfal li jajdu li jmorru d-daru ma jisibu l-ħat u li jridu jfendu għuna għuja r-rasum. Jina kalli tifla t-ejd li jek ma naħdimx ma nikolx. Aċ ma. Dejk ma Dej t baby Inkella il-ġenituri taħħa ma jtux tiekol. U mill-li taqla tal babysitter sitter, tiekol. Tista t-immagina di t-tifla 14 sena t-taħdem, ta' mill saħdax ta' U mill-flus li taqla tiekol. Inkella il-ġenituri taħħa ma jiprofdu li xissa il-ġenituri taħħa t jahdmu, Għaxi ċakjajna. danu stress. Zejjet u li mux tal-eta taħħom, inti ta' 14 sena ma taħdimx, inti 14 sena studja u orqot u d-deverti, mela t-taħseb biex s-sibxu għalin ma t u tejlek li għanda kabinet tali għal sakru sakru ċavetta pliks biex ma juħtu li kelli kunx xtrat mil-flus li għalat u t-jikol minni. U l ġenturi kif jġustifkaw għal ħaġa Għalija, jom jaraw għalija normal, għajrabu li għal-flus, Taħdem għalijom, tipo, there's nothing given, imma legalment, inti t-tiprof di għatfa, signora. Mux t-tipretendi tifla ta' 13-14 senat mux s-sibxol. Ġifiri, f-moħħom ċertu nis jaxbu li t-jamlu t-tajjeb, pero meta fil-fat ikon t-jamlu għazin. Għax bat t-is, dit n-istama vera partikolari d-situazzjoni fil-fat, ma jistamawx li u dawnu ma nisħzina, jistamaw li li jemdu bid-disciplina, ma disciplina eżagerata. Ma nafxajċ l-axħar dokumentarju ta' Schwarzenegger. Vera fucking tajjeb men. Mela Schwarzenegger għamel docu series naħseb tri parts. U qed ifakkar missieru hekk kien jagħmellu, kien jgħidlu filgħodu kien ġallilu l-ħuh morri xi ħaġa mill-wiet. U inti jekk ma tmurx taħdem l-ewwel ħaġa filgħodu ma tistax tieħu l-breakfast. Ek rabbi, issa il-problema jgħi u diversa vera interessanti għastija, għax u bħat jgħamil il-punt u jismerru l missiru u ma jħobbux. Pero jaff, li minħabba li messir kien daqsek sever miħaw, kien dak li għaslu biex ikun għal Schwarzenegger. xoħarsnegħi. Sewa, so, u uh għandu -huh. miħaw il-nifsu din il-dilema u minnom jgħal like, it's true, it doesn't kill you, makes you stronger. But in the case of my brother, who wasn't as who was more delicate than me, it killed him. Għax alkoholiku, u mm bieċa -hmm. sa u baqadi ħelġu xiarblu u xaħġik. Iġifiri, e, ija, ma dal-ġenituri jinstemaw. Nies li mux krudili ma fe, fe mux ħagġa fuq id-disciplina u mm -hmm. eżagġeraw bieħ, kważi jizom xaġa ta' Spartan. Mm -hmm ta' Sparta. U ma tessib l-estrem li dawk li tuħom minn kollox li xulom kull ma jiridu, dik kollu estrem għazin. Għax dil-biza li għax t-faltija jirriti kollom laħjar, għaj kollom laffarit li kollom bżon, xie kultant li tajdilom le, jaw li tajdilom ma tistax. Miex xaħġa ħazina, anzi turi li ċertu affarijiet għalissa mu miex il-priorita, u għed t-tistenna li li L-ansjeta li għed it, t-nissel minn, t-fali darru t l d-daru mux għed t-sibu Semmejt li l-istoria ta' d-tifla li għana sepp jgħad istoria strema, biex s Pero il-situazzjoni e, il, e, il fejn t-fali għed l-għura d-daru mux għed t familija, kemmi komuni dik? jgħad komuni, ħafna saret għaxin saqsijom, ġifiri n-għed t d dar minn s-sibu l-għara maj minn 20, naħseb 18, id-għolok il-ħat. U għasħan għot il-ħtija, la fuqom fuqħat, ġifiri, nemmen li jemżon li jahdmu il-parents, pero irridu f'dil equation id-daħlu il-tfal taħħom. Nfakka li under 16 ma t-istax tħalli għom legalment, ġifiri daw jekun li għalli rriti riskjaw għaffariet legali. Għalli xinti daw fl-ħar mill-ħar li tħalli sija saħtej tifel taħmistax, waħdu, wahdu nifima, no, no, no nifima, no xina minn xieqa d-diksa għamilta. Imma li for a long stretch of time tiġi tgħidli għax issa l-mama jew il-papa narhom jumej oħra. Għax din bill ta' bil-lejl u għax jaħdmu fit-tul għax overtime u kummedji u the meantime fejq qiegħda fl-equation. Dik ma toġobniex. No, Però għandna hemm problema f'din id-dinamik kollha għax mela Kellna situazzjoni fejn il-mara kienet imsakra d-daru ma setat tamel veraftit ftit eh, biex eh, tesplora l potenzjaliet l-oħrajn tagħha. U d-dajna minn periodu fej u, -u bilna specialija xaġa -ja ħażina li l-maranda dimensjonijiet oħrajn tal-identità tagħha li għanda bżon ikolla li jett uh -huh. li tesplora. Mm -hmm. eh, pero sa' edin situazzjoni fejn għamilna biex eh, er er immitigajna l-dik il-problema. Pero sa problemu hra, il et, et, et u problem oħra, il-fat li tfal qed morru lura d-dar u mhux qed ikollhom ġenituri jew ġeqimqar ġenitur li daw għunu attenti għalihom. Biex ta' xandu jsir? Il-familji diġa ħaġa li kull ti familja tittaħdem hija għaliha. Ridu jsibu bilanċ, speċjalment meta naħsbu bil-mentalità tagħna li tipo tfal huma xi ħaġa tal-mara, li għada emmek per persistenti u l-mwad ħafna ħtija fuq il-marax taħdem, rridu ukoll koll nġbdu l-naqra, l-rġil li rridu jkunu anku ma jgħamlu ċertu sagrifiċi f'dak li għandu xjaqsam fi xogħol taħħom għatfall, għagġi li nisma, għax il-mara waqfet taħdem għax kell tfal, għat ma naraw li irraġel raġel anke per eżempju jgħallin qas u jgħajtara ħan id-dar. U tmur taħdem il-mara, għax mentalment dak diġa ġi suspeċi ta' dubletto, rodoqa t-dar, u ħafna affarijiet maskilisti patriarkali li għamlu ħafna ħsara. Għax għaw irġili u ma kapaxi joqdu d-dar li jħdu s fali ktar minn ċertu nisa. Bħal u vice versa. Overall, jena personalment nasab overall, n-nisa għandhom iktar ħila li Għandhom iktar empatija, għandhom iktar paċenzja, għandhom iktar bil kapaċità Dik iktar jax, nina raj iktar social construct, iktar responsabilizzajna n-nisa z u naqasna ħafna responsabilta fuq l-irġil. Allura rridu l-irġil rridu n diktar responsabilta f'dak li għandu xjaqsan fit-trobija ta' tfal. Għalix ma jistax ikun li nipretendu just għax dejjem drajna li il-mara jaqqa kollox fuqa. Meta tajt social construct? Min fejtaħsa għasab li ġiet il-social construct? Mil-patriarkija u fej ġifir il-raġel ir ikun il-breadwinner, irrit jihuħuħsib il-familja mill-lat finanzjarju biss, laffarit l oħra għom il-mara, jekkux l-lat emozjonali, ktuħodom l-skola, u jekk il-mara, jekkux tindifu, jekk dakxol il-mara, u r-raġel ġaskem imur jġib il-paga, dik biss u il pijaj jkun pjuttos biret anka emozjonalment ma tfal tijaw. Dik hija xi ħaġa li rridu niġildu l għadni nara u rridu ndaħlu iktar il-mentalità li il missir huwa attiv u jrid ikun attiv daqs il-mara. l tfal mu xi ħaġa esklusività tal-mara imma hemm l 50 li jrid anka ir-raġel. Pero dik din dinamika ta' il-raġel li xsib biex ta' barra mid-dar u jara kif ħajħares il-familja mill-laċ finanzjarju anke jiproteġijom u il-nisa juħdu il-parti domestika. Ija xaħġa li la' millenja, millenja twal. Għalfej ta' li ija xaħġa li minn dejjem u min dejjem isna ħadni dikija norma imma l-lum il-ġurnata hija xi ħaġa li qegħdin nisfidaw. Għax illum il-ġurnata qed naraw l-effetti tagħha. Qed naraw li raġel ikun irid juri ċertu emozzjoni li it-tfal tiegħu li jkun hu care li kunu hu li jkun caring li sajjar l-itfal l-iskola qed naraw li mhix ħażina li jista' li u li li hija parti mir-ruol ta’ missier. U m'hemm xej ħażin li jagħmelek, m'hemm li qed neħilek mill-maskulinità tiegħek. Din hija kollu frott tal-patriarkat li fej ir-raġel irid ikun dejjem maċo, irid ikun dejjem taf, fik jista' jkun ma jorix feelings u din qed et, niġġildula għaliex il-ġenerazzjoni tiegħi u tiegħek rajna l-frott tagħha fejn Tlajna ma' missirijiet li huma ma' jidru ina' inaffettivi u għomijiet li kunu. inaffettivi ma' jatu xaffetzjoni? Eħe, ġas edinem jisom 80 jem, meta' mux il-kas. miss kapaċi u nipretendi li ikunu anka bħala caregivers li jatukas li jisimaw, mux ġast xitrit ħalla sud-daqseg, leħ. Un-naf mis għax ninkellem maħħom li jridu jkunu ek, li jridu jisimaw it-tfal taħħom u l-skola, jkunu involuti fil-ħajja taħħom għax nisma per eżempju ġeneralment il orti ta' t-tfal lil mara U għaw mis li ikunu jridu jkunu iktar involuti fil-trobbija. Jena sepp, jena sepp li din li t-sejjaħ patriarkat, speċa Min xi ħaġa profonda minn sempliċement social construct. Jien naħseb li għal żmien twil il-bioloġiji tagħna bħala nitkellem b'mod ġenerali sew għax tiltaqa' ma' nisa li huma b'saħħithom ħafna u tiltaqa' ma' irġiel li fiżikament iġieli b'saħħithom ħafna u tiltaqa' ma' irġiel li għandhom forsi iktar il fakulta tal-empatija. Però naħseb b'mod ġenerali mit-tiswir neurobioloġiku tagħna, mit-tiswir endokronoloġiku tagħna ġiri il-hormones daw l-affarijiet jaffetwaw il-raġuni il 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 li jien għandi palli bar minn U għax, ovvijament, jien għandi tar testosteron ġismi. E u għalek, l per body strength e tal-irġil u għadak li huwa U għal zmin twil, ħafna mis xolijiet li sataw jisiru barra mid-dar, ke kellum, ke kellum bżon saħħa fizika tremenda li naf li tmur t-ġilet, li tmur t-kacċa, li tmur, jien naf t-ibni għanna l-piramida li t-mur. U s-sama Eżat, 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 u għadak li zvilup, preċizamenti, b'djemek naqblu. Jiri, għalek għal-zmin twil, ma naħsibx li kienem motiħor jena, li il-maratot id-dar, għax ġenwinament naħseb li il- التسوير بيولوجيكو تاعها يعمل جنرالمان اكثر اكثر كاباسيتي تنباتيزا ابارتي اللي عندها عندها الفاكولتايت فيزيكي باش تتما تفعل بار في الوقت اللي الراجل كان كان يقول له يهرج انا يعطي يعطي مال يناف يدفع يدفع ريرول من نهار لهرات على امريكا يبني يحفر في الميني اتشترا اتشترا اما اللوم الجورناتا jazistu xoħlijed? Per eżempju, nissa jajinu fi talal, akinem. Fittini kwerra din nissa ħadu għu għver naħseb bida l-empowerment tan nissa, għax ma kienxie mirġil u kienu jmur jahdmu U dik intoġ u minem bida il-movement feministik tarb saħtu. Għalix, saru jafu xini, the taste of freedom li taħdem li taqla l-flussin oh sorry li taħdem li taqla l-flussin tiġi firri u kina jamlu kul tibta xoħl inklus xol ta', ta, Ente, jifere, ukini, shol, enclosed, shol, ta fiziku pero bej be, be, li be tmur taħdem flal aw per eżempju tmur tħaffel fil minjera u taqba dda kitsapun u taħm għalla tnaċil sija taħtib dda kitsapun Għalissa għandhi x-numri għoddim, pero ma naħsibx li memx nisa li Ma veraftit, l-għalissa taf kem huma minn għalli l 0% laqas 1%. ċaġek, għax ovvijament il-fizika li l-nattina mot u intom għandhom għandhom preġi u Ma però emozjonalment, inti tista tikber, għarra jispallejku għal li juma, però emozjonalment, ħatmet iżom mok li tikber, iġifiri. U għanna n li nikbru. Eżat, eżat. Naqbel, naqbel 100%, imma nasib li intom għandhom proklivita iktar. Iktar fikom. Li tkun It's expected of us pero maħsibx. U l ma tidħol xej fija, temmen li ħna tabula raza. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Ifem, il-bioloġija t-tidħol li jinti saħtek fidejk iktar minni, nifima, il-saxħati għaj fil-hips. Inti għu jkallek timbutta tar ħlejqa. Għasni maġna. Eżat, iġviri. Umbax kont inti s-saċċieta x-tipremja, jekk inti premja s-saxħa fizika, mela li l-ekħanħar sulejk, iktar superjuri mill-ġaħat li għanna iġib tarbija fil-dinja.

li kollu raġelijħor, iġifiri, jekk imorru għal-xol u jazluna għabbażi tal-mertu, mux għax dak raġel, mux ħajqabad li pregnant, imma u dik mara għattelli fliċi disaxuri u teveri, la. jina mandiġ problema, laqwa li kollu l-istess opportunità jitt li kollu għattijħor, mux xie kompetizjoni biex imorru n-nisa morru jahdmu l-ġebel, pero għala jekk jiridu jimorru għaw minu għanna b saħtu mux Ma rix uqqa mara inti ma ta' xdik, iġdik. Għax jena dik kien jgħamil il-missiri, ġifiri. Jena missiri ġabni feminista. U xint kom il-nisa, tipo, dawla, tipo, dem, dak, dek jibda fuq xaħġa li, għax jena nisa, tuħsru l-platti, ġibu t fad dak, jgħaf maħħu missiri, għalek ġej feminista jena, thanks to my dad. Għax kien min dawk il-maskilisti maħħu maħħu. Ġu, tazistiex tibta d-dejta fuq, saru xistudji fuq il- e tendenzi ta', ta dispozizjoni ta, ta, ta' sessi Minu hu e iktar empatiku, minu hu e iktar aggressiv, minu hu e iktar ek, min iktar... E Ma, xin idi? Artiklu cnn minn deċembru ta' 2022. <laughs> Do, Imma jek jajdu li tritint Zon sekund, eżax, ah, All around the world, women are better empathizers than men <laughs> eh, Ma għalfi eh. Le għax, dik, dik naħseb bilna fuqa Minti jattajt li social construct U jenet najlek li biologikament Anka l-fat li zon baby disa xur ġofik Mux uf bni bond iktar meni Issa jenna għom U kważi nejra l-fat li jem dik il-bond daqsek visċerali bejn, bejn Marija u tfalti għaj. Mm. E, imma memx ta' biex ta' l-istoria. Emx ħagġa, ja, em jinaħt għalfejn, biex ta' sirna nafu jek kemx korrelazzjoni bej kif numa asmin l-ormoni. Le, li għajtu għal test kien li saqsew l-participants biex ħarsu li ritratti li l-erja -ri ta' madwar għajnejn uh, uh, persona, biex jipprovaw jifmu kienet il-facial expression. So, u nisa għaktar jendu Indeed. Mister. Right. li kremx studju darba ximkien fl-Skandinavia. fejn speċa, għamlu dal mux l-esperiment, speċa għuma, s soċieta supposta' l liktar wahda ekwa fil-dinja kolli, Però minkej, mux minkejja, speċa iktar ma s-soċjetà tkun ekwa, iktar n jmorru jmurru li xolijiet li jedha kjedu iktar empatija. U l-irġi li morru iktar li xolijiet li fihom ħafna iktar riskju jiva. Maċ, ma e, e nipqaw nċal, jekk um, jek jek nsibu ċaġa li għandax oh, taqsam. Mela, il-partit tijak. ċjaħseb oh, li jistajamil fuq fu, din il-problema fu, il fu, il li nitħattu dwara. E, Em xi tibta ħsieb ta' kif nistgħu nimmitigaw għal dawn il-problemi hemm policies. Li mm. si ma problema eżatt u semmejna ħafna għax wellna wellna ma' l-empatija għandek raġun skuża. Jiena nara nota u ngħid eħe fuq dieħ tinsaqsi għandek raġun. Mela, le fuq il-fatt li it-tfal ovvijament, et-tajt li et-tkun uktar anċjużi, et-morru dar mux et-sibu ġenituri, għanna del-problema li et-jaqraw għandhom diffikultajt gbar lingwistiċi ta' komprensjoni. Għandi soluzzjoni. Għattara, jena l-Egġipta għavej, għajli. Mela, zik. Mela, l-ewel ħagġa nemmnu li l-iskejl għandhom ikunu komunità u biex ikunu komunità u joffru t-tfal dik il-sens ta' komunità li mux et d dar ikunu iżar. Għanna skejja li huma kbar ħafna, ġili anka tel fruħ, uh, sijaw 600, u it-tfa li bda għom jisom numru. Mela, imur r-dar ma jisibu l-ħat. Mur l-skola jurine crowd, għallura l-fat li kollok skola iżar, inti ħatħoss dik il-sense of belonging li jatek poz pozzar. Li kompli, Problema.

nejdu għas, ta' teachers, jgħu għax teachers ma' jgħafu t mutfad, jgħu kustjoni ta' kem internationalek tik kejterja blaħjar mm. mod għal kull studenti għak. Jgħu kollu klassi ta' 30 mm -hmm. u klassi ta' 15, mu l-istess. So, iġifiri, jgħu. Għalli Yake... sa' klassi kem u għagbar? Iġifiri xie 20, lejk. Ma' 20 25, u ġili 30. Għandek il-numri jgħazat blemjuti fil-analizzati, iġifiri Klassi ta' sekundarja ma' s-sieġi 25 Għan ma' jkollok spazzi. Per esempio, dinja problema l-ħanifatċaħna s-sena d-dihla. għaliex pratikament, għan id-du la' fulap. Għax inti il klassi ta' sa' 25 u ġira. Asuma fizikament il-klassijiet għal-kejter jawa 25 bej mwejja, bej siġijiet, LSCs għasikun jista jiv-surmast jideffes, għajnajdu jideffes, 25 tiflu tiflaġ għal-klassi, għalix memx l-spazju fiziku ġa ġudik il-klassi, inkella nispicċa ġilispicċa jindarim mal ħajt għalix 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 fejn, għalix li flok 25, għalix għalix tista' għalix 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 Aħna, per eżempju, nikkejterjaw areas bħal San Pawl il-Bahar li hija area pjuttost kosmopolita fej għandek ħafna nies minn kull pajis però mhux hemm biss għax anka l-areas l-oħra issib ħafna movimenti, allora tispiċċ inti tibda pereżempju b'klassi ta' disa fl-aħħar tas-sena tispiċċa bi 15. U daw ridu naħsbu Kif il fat li ikolkom skejjel u klasijiet iżgħar li kieku faslu dan il-proġett. Kif tejnom da' l-tfall? Il-fat li kollom. Anzi, kif se trawem iktar il-sens ta' komunità? Bdejna bid-daqs, ċekkinna, ġifiri aħna nafu l-xurruxin, jek edin klasseta xa b iktar intimu, għax edin għazar iktar rip, iktar kważi analoga l-familja bċertu mod. Kif aktar pero jista' rawem dan il-sens ta' komunita' u kif dan il-sens ta' komunita' ħajim għannuqqas li huma il-ġenituri. Għalli xinti ħajkollok, il-nies li jafuk, bismek, anka jek ma nalmekx, naf li inti ġon mallija, sur ma stjaf li nġon mallija, mux, daħkem, dakem, le, jafom u jħeb, sarfu, problemi taħħom. Allura inti tista t mod kważ individuali, għal kull student, għax għandek il-lussu li għandek, per esempio, meta student, mux elf, Iġifiri, u għek, dak li kun jgħid għara, da, jiftakar xa minn li t xi xa ħagġa zaħira, per jgħi xaġa kbira. Għax li jgħi s-surma, se jgħi bonġu ġon, fos daw kittfall, tindun għara jgħaf minn jiena, u d-ġaj għossu. Jgħi għamu kont naħseb li dik neċċa ċa tajba, jgħi fjeri. Għazit għamu għamlek imqarib, konkwita. U diktajn, u anka il fat li it-teachers ikunu jafu l-istudenti eh, ċertu tal tejn. Mux għedni ta' imma li fatt li kunta ta' fan kadak li kun miex xinu għaddej, miex iġi bat, Aħna f'disa u relazzjoni ma' tfaltana, faltana ma' biex tu diċawt information. Aħna nħol u relazzjoni nġili li ni għafax mistaf li fil-weekend u għax kelli noħroċ ma' da' li, u jena għajdlu ta' fl-Italjan tant ħossu għankom li jifdaw jajdu l-kaffarijiet li mux suppost jajdu da suppost kiko jajdu l mami Ma nispeċajn il-mami, nġirik għalli tfal fall għanna ġuventura għal u għedda, li għaw ma, għat jibda jihmar. Għax taħrabla, xo jara fik il-figurata għal. Eħe, u jena dajem kelli relazzjoni tajba ma l-studenti ti għaj, li ma nġudika xomx. U taħseb li jgħak jena tikseb dan il-sens ta' komunita' fl-iskejjel l-għanzja taħat on-os? Anka l-atti vandaliċi ġo l-skola stess, għax they know that that's their home. Ġifiri, mux just post fej ġawid iddampjati dampjati literalment, għad dabbo bomem għan Il-vandalizmu għat jistiet fl-iskajjel? Mill-li nisma jiva, bibin kisra, tojlit, twi, ser, jiva. Ma. Ta' li għet jistiet, jow, għaxin per reżempju għajn f'takarna għan kisruna għaffariet l skola Efem, Għat nisma ħafna, qed nisma ħafna. Issa jek forsi ġiex, jiġi ankamplifikat bi social media. Jista u kol, pero għax niftakar me ta' kien kienem xaħat fil-skola taħal ormis para murtal. Kieku kien fuq social media, l-um namlu għaf, fi' spiċċajna, jispiċajna, fil E, ġifir, un bat tisma l-ġenitur ti għajla kun billi xamil ħazin. Niftakar, xinkot għadni noqotem, niftakar għal-istoria, ma konċadni nallem, però. Eġiri, imma, u l recent li kienem, recently kienem tfall li għamlu xaħġa f'xibin, daw t-ismaħħu. Rajt, rajt video tal-Instagram li kien edit jattajf, biex nendu kollux. Eħ, ta' daw, da' jisug grub zaħir, rajt, u inti jimet, isu grub zaħir ta' daw il alla, għalla, bieċo mamma, ta' jodu jiduru ma' l-iskola jgħamlu herba, jgħagġi viri. Oh, god, U mbagħad rajt video ieħor fuq karot tal-linja bċi trikki trakki Ejva. Ewerru għul-mem. Ejja. Pero ma jidrux li iweġġaw għedġaw nies nis Jidru jisom sobin li qed għaw sa fej jistaw, jisfidaw l-istituzzjoni, samma l-istituzzjoni tajdilom huj. Jir, għaw dini għall-linja. U dini għaxaġa l naħseb li jgħak komuni ħafna fil-sobin jena. Fem, t l-element ta' social media u li likes

ma jinteressaħomx li kisru l-iskola jew ta' weġġa' il xaħat laqwa li jidru kull ma sħabhom għax ġabu tant likes jew tant tant views. O sirna soċjetà tal-likes u tal-views, no matter what. Oh rridu nkunu aħna kemm il iskola kemm anke mis-soċjetà li nuruhom li hemm konsegwenzi u bħalissa mhux qed nuruhom. Speċjalment. Ġrid taħseb li l-isma' lew bdejt nisel xi artiklu għandek xi ħaġa mal konversazzjoni tal-ewwel biex nagħlquha. Bard dak li jtisseja The Paradox of Working in the World's Most Equal Countries. Artiklu minn fuq il-BBC fejn bazikament sabu li iktar ma fil-settur publiku marru għal biex jibbilanċjaw l-irwoli tal-nisaw tal-irġiel. Fil-settur privat bat il-disparita iktar kibret. L-im disparita kibret? l-irġil kellhom ħafna iktar pożizzjonijiet ta' management. e meta s-settur pubbliku impenjaruħu. Ovvijament ovvjent ħa s-settur pubbliku ħa iktar iktar mit-talent, le? Potenzjalment dejgħu. Bro, hija xaċa ta' numri jista' jgħun. insomma artiklu ta' xi tal kelma. U x'kien hemm fuq kien xi affarijiet oħra insomma li taħseb li jistgħu għal din it ferm interessanti għal kolma Sandra. Sandra, smatit kafej t kafe Ok. Ja, ma t-tit għal kafej. Mela, emxħat għan barra li jista forsi t-nadat kafeina. Itolbu għet għalija u Lu, thank you. Mela, kellek xaġġi zid? Dient. Alright, mela fej konna, konna etnajdu li aħna sirna soċieta tal likes u tal li għal likes li ma homx daw jek l-skola jow jek forsi potenzialment jistaxu għedġa ċad. U jina sepp li dikja partikolarment perikoluza fl-adolescenza, xinti fl-adolescenza vera tkun fit fittex li ħatti jħorja idlek ismaħna naċċettaw, għanzi inti għandek status maħna. U dik dikja دايم في البيت تاع السكولا، بما ان دوك تنعم بتيري المدرسة السكولا. صار ديك جيت هافناريو هافنا كتار جرافي بشيمون اللي عندك السوشيال ميديا. صح. ديك هذا اللي هن كولومياك في البوت. باش تفتكر اسمه انا هبوني نزم سكون. اي هبوني هبوني. اسا عندك ديان تكبر. قبل. عندك ديان تكبر. اسا قبل كليك ليربط حبيب تاع بيتها. Issa għandek udjenza ikbar, għallur inti iktar ċertu status, għax inti kapaċi, jina nara minni. Il-missan ta' dawk followers, għalveri anka tfal jaraw li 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 għandi ċertu followers li ċertu views, jibdaw jarawni bċertu mod, ġifiri. Oh, fajne jom. Ija currency, ju. Ija social currency. U jena nitkellem il-currency taħħom. Għax jibdaw jaraw il-videos jaraw li għandi tant views, li għandi tant likes, Oh jom jena minix pa teachers l-ohra. Mux ovja. U anyway, I'm a role model. Allura nafli il-piece li għet li għet inġor bħala role model għax dik il-queen, il-teacher u ma nafx jajdu li ktar. Titkellem maħon fuq mux neċessarment politika b'ma forsi l-andament tal-pajis. Efem, bis li għandi ma tanċ nista, pero niprofa, ġili, per eżempju, id-dulimissax, wasal tartax għal u U naqbada da U niprova, Iva, għaxin kalla, jik titkellem fuq il-politika, ma jiddu l dik provat ta' meċa ħagġa, darba me ta' provat nik infija mitfall, kien għada kif inqatlet defni, lajta man il ħed Għat li t-għot s imma. Għal li dak mux xolok, inti xolok tal italjan, u vera nħrat. Għalix, mela tajjeb, mela ħna rridu ikunu nalmu ikonu jitkelmu fuq uġraj i korrenti u kallek tifalli saqsij l-akxaħħaġa t-tejdlu le mux xoħli xie ġifiri. u dik vera ħraqtu dajem jiddependi u kol mill ħed biex konċi s-sib. Ġifiri, bħal sur mast anġlu ta' sema u pjuttost open-minded u mux xajqot. l ta' b'dawla f-fariz għulli le, anzi Ġifiri, da' kellek fil-kariratijak ta' l-lima? Darba? skola partikolari fu misunderstanding bir, unfatt tip għajti webbes rasi, għalli bdew jajdu li jina semmejt l-skola meta fil-fat fuq il-video l-skola ma t-semma u webbes rasi, lajt tlet warnings ġurnata, unbat spiċajt lajt għant il-ministru da kizmin kienu imbonniċi, u l-affarijiet dal-famuż video li jinnħallejt emmek, kienu raħu d-ġak xie 35,000 ġifir oh, in a span of uh, 48 hours it najdu. O oh, għalli dak il-warnings ħajja għaw prova tanċ tmiss miss il-departiment fej taħdem sort of. Mm -hmm. oh, um bat? Dahaj, ta Dafem, tlu, o minn emmek għattik tarum. Maħtax ma jendaħalx? Le. Ma jendaħalx tana għallu jenħ. Eh, FM, jena għetlu għaw kej u maċċur il-tarasi. Mezzamma u jja. Jena dikaj. Eżat, għetlu alright, jena għat. Għaxħom għommi għalmit, nitoċ taħl il-ħim għan nis li marrni xilek xbiddilom. So, Eva, Eva, mbatnam għamil tarasi. <ejze> Kif taħraf li mu n nis li t-istad biddil? Meta taħraħom li huma miftuħina dialogu. Meta jidurok, jena anka meta nara mill-house visits, ninduna. Jibda jidurok, le, taħ jinn lejber, jew law, jew. Skużani għax aħna dejjem nazzjonalisti vvutajna, Ġifiri, mill-lawalijaj dhulog. U bħadġi li għara, u tibda titkellem maħħom, t dialoga u ma stess juruk li a chance of bridging maħħom, għax jħalluk titkellem u jisimaw. ċaħdja li kisma ħna dajem lejber vu grazzi, xie inti t għadġibati għak tkun? Naprezza li kun onest miħaj, u ġurnata t-tajba, memx xaħna għod nidġilat, jgħu li dhullu, le. Nirrispetta nkun edukata unħallih la jgħid li mill-ewel tipo mill-li ħajt. Mux ħan uqot Kif Kif taqbattajt, nisfidaħ, għax qalli, da dġaħammillek ħajt leħ. ħattijħor me meta nid-dialoga u nitkarmi għan għetji għandhi ċansaw. Ma nid-dialoga un-nitkarmi ċansaw. Imma me taħjħallini għan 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 kif għan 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 Dika mill ewwel jajdu l-ok, jina ma għaxna ħliħim ma nis Kif sejra bil-house visits? Ma għaxna fletta ma house visits? Fem, jim min kollox jitna Fem, sejra tajjeb Tintu għam kollox U Iman duħaw it's tse positive feeling Tse positive feel U tirrealizza Kem n nis għandhom għax għal-bidla U jishtiq u dik il-bidla min ġifiri... Minni skola li kemm kem percentax li taħseb huma eh, għal-bidla? Mm, Inkluzi 50... dan nisti sabtu lek il-bib fuċċa, ġifiri. Mm, Fem, bej 55 u 60% percent, zgur. Ebben essa... iċċewa. Iva, issa lej fejħaj għerjaw, dikka xoli, issa niprova, nikonvinċjom li dikki Sandra t-istara ta' U meta t-kellimom, Li hemm potenzjal li, li tkun inti <laughs> il-gwida li jibidda il-perkors. Jemnu ħafna fija u jajdu jelli ġifiri, jemnu kol li jemżon jara u kol uċuħ uħra fil partit li jednaħden fuqa u jtjerrealizza u kol xnistaw nofru. Għalix? U għad strategi għamen li li iktar uċuħ fil partit bħal-issa l-MPS li mps pis li jessa dawk li għalissa, sissa dawk u ma uffiċjali dawk i tlita u naħseb li tlita li jahna validi u li kapaċi nufru ħafna so dawk, ma bħala kun lokali per eżempju għen pa fuq l-MP għax naħseb dhaki għal iktar spiex ta traġit taċi tanti bħalissa u naħseb liktar traġit li jekkir naċxil ta' tamlu xaġa mek għakolla sinifikatim għar simboliku għbir, Iva Minnum ma, minu tlet kandidati? Jena, minna mm ġektu -hmm. ġektolu, Kassar. Sewa. Um, Strategikament, ma mm -hmm. uh, s problematika li għedin tlieta? Għax fil-voti t-tajt? Eżat. Ifem, pija t fija l-ħazin, għalix. Ferra, ferra. Yeah. Um, tista,

I don't rule out li forsi jkun hemm ir-raba' wieħed ikollna l kulur fuq il-vot għax inti minn erba' l fuq ikollok il-kulur. Ikollok minn erba' fuq ikollok erba' kandidat ikollok il-kulur fuq il-vot. Eħe aħdar, inti s-soltu ddorri bil-blu, blaħmar, u ħana forsi jkunu bl-iswed, ikka jkunu bl-aħdar. Bħalissa l-kulur tagħkom aħdar x'intom ADPD, aħdar orange. Ejva, ejva, ma ġeneralment wistik to green nagħmlu. Anke biex tipprinti aktar jidher. Aħjar so. Ġidin kienet. Taħseb li dominanza ta' politika tal-greens f'din il l-ideoloġija l-iktar l-iktar b'saħħita hija tal-greens? Efem, għandek isu kompromess ta' nej. Nammetti li Long Dir -e saħna fl ħar mill ħar ADPD the Green Party. <mim> so, ħajkun eh, iktar eh, idea ta' green, ma', ma le, pero ma' l-PD sibna għalek saret il-koalixin ħafna farijiet inkomin u għadni fl-imkien. Imman billi neħdu li eżeħu laħna partit green, ma' naħsebx li ħazina. Le għansi, nasib, fil epoka li eqalir neġu fej l-ambjentu għad għasek fil-qoċa tal-agenda publika, nasib. Nasib, Green Party għandu ħafna vantagġi. Nishtiqna na l fuq l istrateġija għax nasib li dikja għu għad mill-affarijiet li hemm bżonn li li taħsbu sew fuq għax intom qed kontra żewġ ganti sewwa. Iva mela. Għandkom parti min-narrattiva tagħkom hija tipo isma l one lili two, whoever, three, whoever. Ħalli l-vot ma jinqasamx. Għax ejja nkunu ejja nkunu skjetti. Iċ-ċans li jitlax kandidat mhux taż-żewġ partiti diġà diffiċli il-ċans il li jitla iktar minn wieħed huwa possibli, Ma ta' tsibx li għamel ħafna iktar sens li tingħaqdu kollha wara kandidat wieħed. fem, dik hija strateġija li nistgħu nużaw. Matematika. Li tissejħ di star candidate u koll għanda semalija fej inti orrajt għandek t-lek kandidati. Pero nistaw Ovvjament, dejjem nid ma għamma sħabi, nippux xaħat wieħed minna li tipo ara inti tista' tkun our star candidate. Nistaw iwa mela naħdmu fuq hekk, eħe, ġieli ġili... għam? le. Però hija xi ħaġa li nistgħu ektar iktar il sa sal l-żmien tal-MP. Sa bej bejsajfu bej dak, ma iktar iktar ma jkunu qrib id-data hija xi ħaġa li nista weħen bħala partit. Mela le? Xem mm -hmm. um, uh, differenti fl-ADPD ta' Sandra Gawċi mill-ADPD u forsi anke l-AD li jippreċedu l-ADPD ta' Sandra Gawċi. L-ADPD ta' Sandra Gauci u iktar man-nies miftuħa dialogu enerġetiku U l-est li jati il-bidla li jemżon. Li dil-bidla jemżon li tinħas, mux biss anka strategija ma bi anka e, fil-mod kif e, namlu l-politika. Qabel kienna pjuttost statiċi e, u l-affarit li konna namlu personalment kont narom ftit vera rizorsi umani u li u ma' pero nemmen li il-bidnis li għand li juman izvalidi ħafna li tpoġijon fċertu posti, posti, jani posti strategiċi kapaċi nasar minnom iktar mill-li ħattijħor. Minna għu għu U li ta'ra fil-kompetenzi ta' n-nisu fejn laħjart edom biex irrendu li hektar? Naħseb ġeja mill fat li intiċer inti ċerur għandurri għan għara ta' parti li ma nistqarmijak li Mina li jajni ħafna f'daw laffarijiet għalix ċertu nis e, iktar minni għallura un id-diskutu għom un eħe u nimxu eħe dika nara xaħġa tajba għalix dak li kun s-siblu n-nicċa li kun tajjeb fija xie kultat ma jirrealizza li kien tajjeb fija u Natu, literalment taraħ jifjor iċibni idem u d-dimek. Fil-li matanċi ma tanċi t-kellem, ma tanċi jati kontribut, U fil-lifdaqqa wahda, he's the life of the meeting. Emmek tinduna li xaħġa mbidlet, per eżempju, dil-ġimma kalli l-ewel laqqa tal-esekutiv bija bħala ċer persin. Unnu taj dil-ġġa emċertu enerġija u ċertu entuzjazmu fost in-nis, anka minn is-soltu kien juqqwiet jisma' D-darba tal-kontribut tijaw. U mm -hmm. dikka li, li timli nibħafna t-tama, għax indunajt li dan nis xaħġa ċaqlaqtom xa, xa bil ġifiri, mm -hmm. u anka li l-ontajtom t-tama. Um, semet li li DBD iktar nis u li qabel kienu statiċi. Mela, xjamilkom għattak ripet nis? Issa. Eh. Il-fat li kolli iktar meetings ma għadiet, ma NGOs, ma li n-nis jarawni u li immurant id-dar ta' n-nis. Li ti tarak iktar enerġetika mil ta' li preċedewk? jiena narani biex enerġetika, ta' nxieħo qabel ma ta' qabli, pero. ħaj kollok, għax, nista' in inti għandek bieċa xoll diffiċli ħafna, Sandra. Naf. Sawa, so, mela, inti in kolla li ablek marna xilomx. Le. ħarġu jġuldu kontra gulija, Iva. U s David t kull darba. Iha. Issa, inti għettajt, smaħ, ħaniprovajina. Iva. Allora ħaj kollok t li id-Davidijiet kolla li tara daw xamlu għazin, mm -hmm. biex inti ma tagħmilx l-istess żbalji. E, X'inhu huma l-iżbalji li saru mill-mexxejja ta' qablek li Sandra żgur musa tagħmelhom. Mela, per eżempju, din li kienet l-ewwel darba li kien hemm ċertu smoothness minn ċer person biex jinħatar ċer person ieħor. Qabel anka mill-qalu li sħabi dejjem wara lezzjoni jaraw jekk u daqshekk. Dik kienet l-ewwel darba li kellhom mhux tal li ħajal u tal li l-idea kienet ejan kabru, ejan zidu n-nies. Iġifieri e dik hija ħaġa differenti mis-soltu. il fat li eh, kienem hemm xi li ried jieħu eh, tmexxija tal-partit qabel isu kienem hemm speċjalment meta mill-qalu meta telaq kassola um u mbaħħa Karmel għax l t ma kienem ħat li offra ġas ġifiri. special karmel kien speċa caretaker. Dani kien 2017-19 deklera temmi ġifiri, kont għadni għazbist għal fil-stampa. Uħa, over għalix l Ma kienxem ħatta. Ma kienxem ma Maċtaqux li l-partijt jintrema. Eżat. U dikija ċaħġa li Karmel ħademfu għawu fraċertu struttura li l U un bat tħalt jena fl-istoria għal-ċina kont mal pd u l-ħak t-tazat l U jena f'moħħi moħi dajem kelli tir li nil-ħak ċer. Però pero ovjament t-tirbaħ l-sħabek. U f'daw is-sentej li jagħmel temmek u biex xogħlu bil-kontribut tiegħi rnexxieli nġib il kulħadd li hija xi ħaġa li jiena kburija Balla, U Mal hemm mal-kandidatura tiegħek? Iva, iva, għaliex. Kien hemm min oppona l-kandidatura tiegħek? Le. Le. Għax issa, issa dis-sena, raw li jina wasalt ċertu level, l l level. Em, l l e id-dulwek, Li jina kapaċi immexi. determina dak il-level? li naf il-partit fejri ti waslu, li naf ċertu dinamici ġo l-partit, l-istatu l, -l, -l affarijiet kif jimxu, l affarijiet ta kif t -messi. anka l affarijiet ta day-to-day -day business. Iġviri, daw l-idejat u lej fej se nieħdu u mill-lider intuħġbu, u issa ed-għaw, il-kulħat ton-bord, u kulħat ix ħabel el-wihet. Iġvir, il-lumjina muxet li ġast jiena Sandra, ma Sandra u niskolla li kienem, li jem warajja, li ejnuni, li jissuporti li għadu jgħidu li għara Sandra, jekki jekk fuq ekkandeg, jekki kellmek fuq ekkandeg. it's joint effort. Iġviri, ekk, kellek meeting fuq biex iħejju. Just in case li ma mux ninsa xaħġa, jew ninsa xi pijar. Iħejju kumu xeħħa għal xeħħa għal partita għal U għaprezzajt ħafna lajnuna ta' kullħat iġifiri, għalix kullħat kien onboard, board, kullħat kien entuzjazmu Sandra se jiranġu iġifiri. Jena xismu għaw, assumiet li ħat iġib l-anturaġa u bis-sekurity ta' sal limuzin

pendġi li kif l għandek inti chairperson. viċi għandi il-mina ġektolu u l-Karmel Kakopardo, segretarju ġenerali Ralf Kassar, mbatt għandi e, viċi segretarju Mario Mallia, mbatt PRO Brian De mbatt em Melissa Begli. Pumbat għanna parti mill-ezekuttiv, Matthew, Mitzi u. Oh, God, this is Blink jajt. Um... Markus Lauri? Markus, iwa. Marcus Markus Lauri, DJ. Iwa. Iwa, għala. Eh, nah, istra. Le, le, xnafu, ġili. Eh, Għasnaf għat ta' mużika fl-imkien, jilaw Markus. Eh, Pero mill-nix mużika Ah min xena tal-hip hop u għek. Eħ, infatti l-axar darba me ta' il-press conference l-istorbju għazilt li l-lujt kellem biex jgħati għankal di vista tijaw pala DJ li jiex bl-istorbju xnejdu l-għek. Ġifiri, u moment la' għatta ħafna u għankal proposti ta' għana. Ġifiri, eħx jinsew. Ġifiri, dak u għatim. Eħ. Kju, għritizzi ċaħġa Eħe, issa u koll t-nerġawin inqajmu s-sezzjoni t għana ta' z u minn il kismana bħal-issa jek tridu tina dumana il-bib miftuħ, għandi diġa grupp ta' z li għet jahdmu biex jirġaw għajmu s-sezzjoni t għana, kienet piuttos dormint u meċin tajje ġifiri għandi n-nis u koll inċarċ tipo biex imeċxu għom u jiraw għom, u għet u li huma bej 14 u 35 biex jina fil grupp ta' zzar. Mux għab, emma patija, ma fil-vera. Emnu għasta jina fil għal-politika. Et jol għon ta' kem jinteressom xieġri fil-flambitu politiku. FM, manti jom xtort, u dina t-effet u anka l-nasa ċertu punta xlaħar mill-ħarħna politika, pero rridu nuru għom li ħna differenti. Uh, shhtamil, u turijom li jinti differenti blazzjoni tijak kif tikkellem u x-ta'mel, specialment dejjem U blazzjoni tijak lejn z-zar, u tit-toffri l-om xaħġa z-zar. Għalli ħaj uqodujajdu jinx bajta' umal ta' ħan itla' u ħajkella brain drain kbira ġifiri skont statistika laħar li rajt kienem xie 600 li tal minn Malta pala zaħza li jgħa xaħġa li tinkwetani. 600 li tal Malta flima periodu. Issa l-periodu blamment ma nafnajdu l-ok, imma laħar li rajt kienet xie 600, forsi fuq s-sena l-ohra, għax. Zaħza li tal minn Malta. Iva, u din nismaxħa l-ok, issa ni gradu għaw nitla. Għalix, għawda s-sens ta' Malta miex il-pajis għalija. U xie pretendu u għandhom kull raġun li jkun pajis bċertu ordni fej inti timxi skont il-mertu u mus skont il-mintaf u minn finat minn tiġi u għax il-kuġinu daka U dija li dokej l ma maja għatni studja per eżempju. U biex unbat jilħak dak għax minn xaħat. U għallura timorru jiprufaw jisibu postijiet uħra. Dik hija l-iktar ħagġa li t-kiddom taħseb n ta' meritokrazija? Mux biss, l-ambjent li għankan t-semmejt, li għaw dan dittel akolla, il-fat di tal konfuzjoni pa jis li jistressi mentalment bil konfuzjoni li għaw, konfuzjoni ta' nis, ta' karotzi ġa xurxin, memx pja, memx struttura, memx ordni ta' xej. L-ordni, meta jkun affari ma fċertu ordni, fl-ordni bnidem jikber. Jek ikunem mid-dizordni, il-bnidem mux ħajikber, bħanka bħala tal-entiti di tara għanka mill-familji, meta kellek tifli kollu ċertu rutina, tara ċertu progress fiħ, meta laffarri tkunu bla ordni, bla struttura, għas jikber bħala għanka mentalment, Allura dik l-ordni u l-peace of mind ija xaħġa li, iż-żazat tifitxu li muxa tifsibu, għalliex kull-met jaraw jaw dezorganizzazzjoni, konfuzjoni, nizġaxuxin trap, storbju pajis li jisum iktar mill bullies em, u mux għet jaraw dak il-wens u dak li iċċaħat li għet jiproteġijom f'dak li għandu xieqsam pala istituzzjonijiet, jek jiena jġri li ħaġa jafu u mux ma biss. Li? Muħat muħaj proteġini. Għax jawin kella ħajkunem xaħat li għalix u tal flus flus għat għaddi għalix xa U din hija xi ħaġa li qed kiet mhux biex issarraħ tagħna, ma nkalla dulti x'in manka nies min jgħidulek li nista' l-pensjoni minn Malta u nitlaqlek sqallija, mbeħ kollox nitlaq sqallija. Ġifieri hawn da sens ta' mhux li sqallija għandhom ma rulo f'lija. Imma ma huma jiġġildula l-vantaġġ li għandhom li peress ukoll li għandek sqallija l-vantaġġ li peress li m'għandek il-population dens li għandna Malta, inti tista' tmur, issib u fuq l-etna, set, erba, erba ziġar ta' zebbuċ, u terti jiremmek u ma' id Problema li għawek għalla kif toħroċ mid-dar ma' l-ewel u toħroċ mid garaġ frustrazzjoni, trafik, konkos, nis jidaw, għalla jidaw, bat-tim fuq għalek xifu għasat għadranax xita. Li għalli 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 u li huma konsekwenza ta' nuqqas ta' meritokratija. Ġifiri huma konsegwenza diretta u forsi nis ma Mela ġuli nandu xaħġu xizit ma' dil-konverzazzjoni. Ma' ura salħadnu ta' Derek mux tranzazzjoni kif ġipu laħħa, fejn apparti t'in edha jen kvalita' se t'iġi biex jissawar la' arfin t'jagd war dak li jattiekol u t'itma il familtek Bess jek mandek ħin ta' disa fejnom il-belt, bat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslu lek xirja fuq l -adba. Mela, il-numru li referit l ewwel Sandra liħ kien l-ammont ta' zazah li tal minn Malta fi 2021 li kien jammont tal 640 individuals aged between 15 and 29. Issa jien għandi ħafna għafna sibijiet dwar din. Ma l ewwel nistan nisimpatizza ma' zazah li jistarrus ma' din is soċjetà id-degenerat tal-imot li jiena naħseb n insib ġejjini aqwa l-elmin li okay. l-immigrazzjoni dejjem l-immigrazzjoni ekonomika, anka f'Malta narawa minn pajjiż li huma f'għada fermar mentana, jiġu Malta. Iġviri dik hija xi li naċċetta. Ehm, Però naħseb mhux meta jagħmlu dik l-għażla, mhux qed jarfu x'tip ta' eset kbir għandek meta inti tkun toqot ġo pajis li inti u kol ċittadin fieħ, li inti u għandek l-eruq fieħ, li inti u għandek mm -hmm. in networks li jom ġejjin minn zmin l-skola fieħ, hemm ħafna potenzjal uh -huh. li da ħatarmiħ. Iktar u iktar Malta u naħseb, u mir il-raġunijiet li naħseb nisbħali u daqsek, il-politika da' sekti ġbidna, għalfie, inti tanti zaħira Malta li inti tħoss sistra jiena għandi aġenzija zgur dal-pajis. Xie, tantina qrib il-poter, tant jena wieħed minn ftit. Għara, għara, per eżempju, tkun jena f'bnida minn kazzat, l f'l-Svezja, għem il-miljoni, għan għeddu nofs miljon, bħi muħat jena nistan għaffet il-dan nis, u għan hemm għem dak l-lur. Pero, iż-żazah li jgħet jitilqu, jien sepp mux għati il-valur ta ta li tkun f-territorju fejnti għandek għandek l-eruq tijak u koll u fl-axar mill l-axar men dak il-territorju għanna tijak men għalfi, għalfi għati Forse dhe ready to pay that price Jgħidulok l-ok niġi mill mill l-eruq Forse ikkun xaħġa xor term jgħidulok ħammur ok xammur għan f barra u forse niġi l aħjar mill-li telaq u ġibilna skills li jahna u Malta forsi ma' li hija dejjem il-ħolma tijaj. Imbilli bnidem imur, jgħamil esperienza barra u jġil bċertu esperienza u nazufru xħu aħna minna. Pero naħseb ukoll koll li uh, dak li kun kif bat Arġejt li domanda no? rax, kienet naqra. Le, le, jena nifem li jenti tkun jgħaf situazzjoni u tajt għawek mux għalija, ħammur barra minn Malta. Pero, għan barra minn Malta mux bħalliki ku dan il-xangrilla u kolla xħajt Id-dinja għaddeja minn periodu diffiċli, bil inflazzjoni il-prezzijiet għet jolew, se andres tem ħafna postijiet fil-dinja. Iġri mux li sempliċi li u mill u Sa'jk, nżist ma dik li 20% tal-Patreon stana jiexu barra minn Malta. Għalfej Patreon. Għalfej Patreon, bro. Mint mux jiexu barra minn Malta, xie interesak minn Malta. Ovvijant, ħafna minn billi naħd dal-program. Uwa biex forsi biex mort n-tejbu, biex qasam jowieħor fil-soċieta. Xorta għaj jinteressom li ġulura f'pajis aqwa mill-li matat uħ Efem, xie kultant. Aħna l-Maltin ġenerant għanna tendenza nir dak li jubarrani. barrani, jew għanna xikultant kultant inferiority kompleks li ċertu pajizu, superiority kompleks li uħrajn. Allura naħsbu li għax barra ħan it-tilqu minnaw, għamlu mm. eh, dik il-bidla li f-moħna ħakkun għall-ħjar. Meta, mm. miex faċ li kifettin tħalli l-eruqtijak il-familja ħbibut murġo pajiz fejħat ma Però eh, sforz jew id-dwej li jaw fil-pajis, jew sforz għax inkunu għadnażara nazara u kol, għax rridu avventura ġdijk li immorru. Emma dejjem t-ixtiq għala vojat ma d-dek li tara pajizek aħjar, jenal għal fil-politika. Għax jett t-rid nati, nejt għal-menu ħarslejt fal-tjeni, l Forsi ma jirnexċi li, xe ma menu Għamilt li stajt għamilt, un għajt, għajt, n għajt, għajt, whatever, mal-menu għajt, provajt. ma marriċ għajt, għajt, li għajt, gallarija, imma għajt, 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 i Issa il-pajis rritjara jara li joġbu l-messagġ ti għajni kolli uvjam li jasal għan nisax. Li rrezona. Eżat, eżat, li it e ekord li li ħajat għal tan Mela, eja najdu li ikollok suċess. Ok. Xtib ta' esperienza għandek fl-amministrazzjoni ta' organizzazzjoni li huma gbar, kumplessi, li għandhom ħafna għanijiet li kultant ikunu konfliġenti għet ma liħor li kollok t-negozja ħafna interessi ta' niz differenti, ta' toħloq daw il-kompromessi, biex għandek xie periodu fħajtek, jew xie esperienzi fħajtek li huma simili għal dak li taħseb li setetlop minn għandek il-ħajja politika? Mela, Inti meta kun ħanibda minn xogħli ta' teacher, meta kun fi klassi għandek dinamika ta' ħafna nies differenti, b'ħafna backgrounds differenti. U inti tiġibhom in sink miegħek u tiġbdilhom l-attenzjoni kollha fuq dak li qed int. Mela inti tittara x'inhu xi għandek in-nies qudiemek u kif t tiġbed l-attenzjoni lejhom. Mela titkun tafhom sew u titkun taf da what takes their boxes. Mela minem enti, ħatta tkun tista' twassal il-messaġġ tiegħek. Mela know the people who you have in front of you. Mela dik nista' il-messaġġ tiegħi naf il-min irid iwasslu. Xi kliem irrid u kif se nużaħ. Ħalli nasal. Ġidik waħda minn hemm. lat jekk fuq lat amministrattiv, jina ġili kont. f f'gruppi fej kellim meċċi ammonti ta' nis ma' l-mitruħ e, u nirranġa per eżempju n fundraising activities, n ċertu e, flows, ne, ne certo, n u un-idjaloga ma' ċertu nis b'ċertu postijiet biex jikrunna per eżempju s-sala jew xie restorant, ecc. wek, kun t-taf kif t-dialoga, kif t barginja kif t-duggged <laughs> dik best deal out of, out of uh, whatever, whoever is in front of you. Eġi along the years, t ċertu skills. Anka l-fat li t-taallem eh, t-meshi t, meshi, t, t flus ħagħa li naraw fil politiċi ta' għana il-flus ta' kaxi ta' malta jisom il piggy bank ta' xom u mandom lebda' ideja ta' kif imesġu il-finanzi tal-pajis bi' ta’ tabxie għanna kważi 10 biljoni d Mela inti titkun taf, tibbaġit jasew il-flus xinu l-bżon tal-pajis. Pa' lissa l-bżon u l nejnu l-batut, mbżon di ta' nejdu lajn fil-grup ta' fuq. Il-grup ta' fuq il-lu jħaxxen u jkabbar butu u tisfel sfell il ta' vera biex il mal ħajja għax il-ħajja t-tola pratikament kull-jum. Il-pagi jittib l-istess u għattenħolo kategorija kbira ta' faqar. Laħar li kellimt, smajt il-jana minn tofti t-kellem, għalet li għaw mija u disa t rruħ. waqt il-prezentazzjoni tal ktieb dwar il-ġifir, le? Li għu għanumru Nittfollek il żarbuna. Minti xattent? Le, La kif fu. Kif fuq il Eh, sta. You just swipe il-calendar. Multitasking. Ah. Da cashier akma data. Eh, Bad news da, bad news travel. Ah, la siera ħazin da. Siera ħazin le għandu, eh, kandu da l Jek għaddej minn rebbija, għale, Imħabba fl-infanzja, għaddu għas-sujġet limit. Mela, xa sejniħ, għabel ma badna t-kalmu fuq l attività romantika ta' Julian. Insejt. Għaxin fuq t-tinderu. Eħ, li l tal-faqar, tal mela, tal-faqar, mela, għedin fil-riski tal-faqar, mela, għedin fil-riski Eżatt, meta speċjalment meta għandek gvern li dejjem jiftaħar kemm qed tikber l-ekonomija, kemm hawnġi u għax u tisma' nisa xi restorants kollha mimlin bin-nies li hija xi ħaġa logħba bin-numri. Però mhijiex logħba bin-numri fis-sens li vera r-restaurants kunu kollha mimlijin bin-nies. Il-klassi medja, il-klassi medja u klassi kbira u li minn 2013 law ħarġu liċenzja 2000 bar u restaurant u vera dejjem mimlijin, manka xa' u malta maħu xta' Imma, Emma, jekk' inti zitt il-popolazzjoni, mm -hmm. plus zitt il-turisti li għaw ja għadom jġu, u ta' tara li għet jieħdu il-restaurants, mm -hmm. xorta dejjem jissu dak -stess tani, jis edu, li, weekend, li mm -hmm. pero, stess persentax tannis, maħu jidu 50.000 li kapaxi jimorruġa ġar restaurant kul-weekend u tgull li għaw, pero umma dejem li stess 50.000, u jxkienu, u jena ma t-tan li għandhom il businesses li buġibba għawra dok il-daka jajdu li I'm struggling, jaw jtjibżaw li ħajalqu. Għax inti muxin billi għandek bamzon sit, xħet jihuda, għet jihod l-kkafe u d-dum ibeżil u sija, jgħu ħad l-kxiri baj u starter main course bid-dezerta u ħalli il kqliħ Għax t-tta ramba xieħdu, għax jinn juqodu ma mejda, umba t-jaqsmu l Iġifiri, mux għax ġastara u peress li għanna ħafna ktar nis mill-li nifilħu. Dem ħatara dik l-overcrowding anka fil-postijiet ta' divertiment Għaliex, għandek iktar nis mill-li nifilħu għanajdu għek. Ma tanċtu ġobni di tal l-overpopulation iktar għana densely populated plus turisti Ġifiri, għandek dik l image li għalek jettila l numri. Ġekk inti ta' bil-pajis bħafna nies, plus it turisti Ovvja min li minnom daw ħajkunu barra ximkien. Part part kbira mill loba ekonomika hija li nitfaw kemm jista' nies fil-pajjiż mm -hmm. nies fid-dinja fi, fi ekonomika kif nifmu għalhom il-ġurnata ikwilis konsumaturi letteralment. E u inti taf, iktar ma nies, daw iktar ħajkunsmaw, mela e -ha. iktar ħajkunsmaw, mela iktar ħajkun hemm flus li di, dej. Di Dik hija jessomma eżattament kif kif qed tajt int fil-verità. E Pero forse nistaw naqbdu fera wahda li jaddi ta' densely population versus overpopulation, etc. Għalfej alf id-dej ed, uk, għalfej to t densely population flok overpopulation. Ta' sepp li mawx wis nis? Le, aw, oh. skur. allora Pero... it-terminu korret mux over. Overwatt yeģi... imma, għax fejn jridu aħna l linbi jaw il-passaporti. U jekk naraw dgħajsa bl-immigranti nieħdu pjaċir jekk terek. U ħalluha eh terek. Ġifieri uh... min be... over, għal min orrajt. Right. Ġifieri dik irridu naraw. Jekk inteħ. Ma xorta ha... over tajt magħla. Hija overpopulation, però issa l-overpopulation tippruvax bella ħili li l-problema u ma innis li ġejmitt l-eddinja biex jaqsmu darum fuq il sit tal-kostruzzjoni. naħseb dak u għal-messagġ tijak. Eħe, għax il-problema u l-ewel minn iġibum, għax da biex iġibum biex jisfruttom ħalli ikollu liktar ammont ta' tħol blin inqas infiq f'pagi jek jistajk. Aħna n għanna nis li jordu fuq il-sit tal-kostruzzjoni mux tal-lijek, tal-li ridu l-ħalsu l-owner, u għasħalla somjedu ta' u li għadu jimbena Meta il-problema li jett u, sezzjoni ta' nis f'qar, li ġejjim specialment minn third countries, mux f'qar naġa skjavi, u li jett nibbazaw l-ekonomija tagħna fuq l-skjavitu. Meta inti jett nibbazaw l-ekonomija tijak fuq skjavitu? Mela kemm sostenibli di l-ekonomija? Dik t sassi jekk inti l-biznis tijak jett jimxi billi tħallas in-nies li li tista' tħallas. Effettivament, kemm hu b'saħħtu dak il biznis Hemm irridu naslu, jekk int il-biżnis tiegħek huwa b'saħħtu, tħallas pagi deċenti lil <imitan> ħaddima skont il-mertu, mhux għax tifrankalek il-paga. -il Emmek kun taf minu sotu minu le, u jena li l-saqsija kemm han komplu il-reġu fuq għax għalli sa' 24 te han kunu 800.000. Mm U irridu modell ekonomiku ġdiet ieħor. E, Min li jider ma tantx għandhom ħeġġa li joħol u modell ekonomiku ġdiet ieħor għax sar l-addiction tagħna hija addiction tant kbira. X'inhi l-addiction tagħna? li nġibu l-barranin biex jibnu, għalli nibnu d-djar li jgħodu fjom l-barranin, għalli jgħirdunna l-kera u l-kera n-għadu għahna. Ija ċirku vizzjus, fej inti xloqt l tan-nies fuq il-kiri, postijiet mibni minn daw l-iskjavi li bil-kem jiffordjawa. Imma in ta' meantime, inti għandek bnidem li tilla l solari u għet jiex bijo. Ej la kien għand il-kirjiet, moħi mistriħ u għet jiex jisu senjur Kif ħan għattaw jelom istad il-eddi, xieħan għed l-għara, mux għan ġib l-għaktar indijan il-mintikri. Xħaj, daħħar kera li ħajġibu ċertu flus, ċertu tħul, li inti xorta tista tikriħ dak il-flet, pero flok id-defess xiet minn indjani għabix nsemmu ideja ta' grupp ta' liġu sfruttati, ma' għandix ej kontrijo. Flok nġib t defess minn indjani, mm -hmm. nġib l argument finlandis li għandu ċertu skills għax jinġib l e kumpaniji li għamlu l-AI, per eżempju. U xorta tista tibqa tikriħ, Pero għed tikriħ il-persuna wahda li għed jiex mod diċenti, mux għed jiex u b'dormitorji bħal mar ċertu ritratti li għed naraw u litteralment għed nitrattawum ta' zijes u ta' animali. U inti xorta għandek dak itħul, mela stali. Għinti is-suq tal-kiri għalik xorta għanna nisalva gwardi Iva, imma. Ma irrit ikun regolarizzat iktar, għalix embarra im li t terra minn ġungla uħra, fej kollok anka li jispicċaw mill lumalada l-owner jajdu għara jħan mit-tawro kirja mill-lum għalada. Ija legali dik? Le, pero jgħamluwa. U xikultant dawn, għas ikunu jgħafu fej jgħabtu rasom ma minn il jgħirrapportaw, xikultant tant ħafna drabi kune barriera li jgħal-lingwa, Għalix, u għasikul ikollu maċċes, għasikul u jafu la maltu għas-inglis, u jek kinti tmur fuq websajt ikkun b'l-inglis u għas jifmuċet jġri. U għallu għur Taħseb li għandu jkun rekwizit li qabel ma t malta tkun taf l-inglis? Jena naħseb li Iva li jemżon li nibdew imqar l-inglis u ktar il qoddim anka l-malti. Jena ninkwieta bħala teacher tal ta' lingwa li l-malti aħna l maltini nridu njiħdu s-sibu. U kustjoni ta' patriottizmu jawle. Dinja kustjoni li għanna xaħġa ta' لاتنت الفو، ونفتي ملوشكينا وشيري شيركا، لهافنا منيس، اتيكا المكتار انجليزي من اللي معايا. ويك مش باتريوتيزمو، هذولا شنو؟ لنهدو سيبداك ليوتانا. مش اشخبهم، ما تهدوش تخصيبهم. ايفا ما. هذولا اللي مهبط البايس مش باتريوتيزمو، فيها حزين تكون باتريوت. لا، وإل في السينس اللي، باتريوتيزمو، في السينس اللي ما تراش مباطل اللوخرين كوروخ. ايه انت تتكلم فوق جينغويزمو، ما ليكش على جوهر. Forsi jek, imma li na nemmen li għaxdajem s-soltu aħna l-Maltinistana u l-xaħat li joħroġna u mill-problemi. D-darba fuq il lingwa maltija aħna rridu naħsbu biex njiħ salva gwardja. U muħajġilabda imperialist il nara biex t-iħdossip il-Malt, il-Malt rridu ta' ABC. ABC. iġibuna darna mal-ħajt pal-maġilli għamlu na'iju, jgħu ta' amelek għax inkalla jġu ifaqqaw il-multi. did darba aħna rridu namluwa milliet li nara u li jankan isma minn għalli ma u professuri tal-Malti, muxa t-sir bizzejiet, għemżon li iktar n-investu fil lingwa għalli xwans li n-telfuwa, it-tlet li ħaġa xaħġa ħajja li jek ma t prattikata, pratikata, ispiċċa ispicċa biz xaħġa ta' fuq il-kodba u li għu riskju li jahna ma neffordjawx li n-telfu il-lingua ta' għana. Għalfej, ta' sepp li importanti ma li n-prezervawa, li jgħaxaħġa ta' u forsi dik sens ta' identità. Tibza li jekk nitilfu l-lingwa nitilfu s-sens ta' minn aħna. Imma u kol ħanemes ma' dik maħna minn aħna. Naħseb wahda mill-affarijiet li għettamela kważi da' faċ faċli li nitilfu l-affarijiet li huma mal-tina x'ma' nafux aħna minn aħna. U għanna da' ċertu naħseb ġi għamim mentalita' imperialista li nħarsu le' il-barrani, ċertu barranin,

l-analizi xa għandhom iktar, maħx iktar żviluppati minna. Forsi għax għandhom iktar flus għax personalment l-Amerika ma tanċ nara żviluppata, ma għandux jaqsam affari, specialment dal-axħar, specialment dwar drittijiet ċivili, iktar they don't have any self-awareness. Um... Però storikament l-Amerika kienu semenali u biex bidlu l-andament dritti ta' drittijiet ċivili ta' kważi ta' pija ta' dinja. Storikament, forsi fil-prezent for għandhom krizi. Iva, fil-prezenz guri ġifiri, <laughs> fil-prezenz guri, għalix għaddej eh, minn zmini pjuttost eh, korroħ. Pero naħseb li rridu napprezzaw li il lingwa ta'na rridu nipreservawa bximot u nemmen Iva li min jieġi f-Malta rriti kunja f-bazi ta' U minn imma rrit bximot Jita' il il malti, issa għaw korsijiet għal-ta' obbligatorja, għanki għunti? Naħseb ju għahe, għax ma jistaxi kun nipqaw nilqaw fil-pajis nis li ma jistaxi komunikaw. Interessanti, għadi, għax fil-sens li din vera taf tkun mossa li tħares l-lingua. Jiena għadmix perswas fuq il- fuq l-an, fuq l-objettiv. Jek għannix namlu għadik il-ħagġa, dik bisan mistoqsija għadwara, pero bħala proċess, għaxek inti għetajt isma, jek t-tistatġi taħdem maħna u tamel il-flus u t ħafna ħjar finanzjarjament, pero parti min, kważ parti minn xolok u għaw kol li t-tallem il-Malti. Inti f'daqqa wahda ħajkollok 20.000 fruħ fissena għet jitalmu il-Malti. Tafxet tajt, bid li traġit ta' dell-istoria. Sajjena hobbu għafna għal-malti. Pero għadni nifem naqriktar xinu il-valur ta' li t l-malti. Nifem li l identità ta' malti hija uh, mejjuna ħafna mill-fat li għanna l-lingwa tagħna. Pero għadni rrit nifem kważi l-identità maltija xini. U forse għan lilen li l mill-lingua, xaktar jgħamilna maltin? Ija domanda piuttos komplessa. Issa, efem, il-kultura hija il-letteratura, il-muzika, il-lingua, u anka il-tradizjoni jittana xie na' maltin, u mal-bazi ta' kull pajis xie għamlu dak il-pajis kifinu. Iġifiri, stalina li nieħdu ħsibhom dawn l-affarijiet, issaw tradizzjonijiet li ma' żmien u ma' sensittività rnarawhom li madhom xie jagħmlu sens. Pereżempju Spanja jaħsbu fuq il-korrida il għaliex hemm ċertu sensittivita lejn l-annimali. Aw Malta e, nitkellmu fuq il-kaċċa. Iġifieri ċertu affarijiet naraw li e, biżmien qed jitilfu il-faxxinu tagħhom. Allura dawk jimbidlu. Laffariet bħal, jena nemmen, perżib bħal letteratura eh, ta' amlik Malti, Taljan, whatever, għala għax għandek storja miktuba ta' kif zviluppa il-pajis u anka l lingwa fi' zmin. Eġveri, jentimet meta tara l-dunkar li kien juża ċertu Malti, Taljan, il-ħost tal-K u tal q il-bdil, et tara kif zviluppa anka il-pajis u tara anka l-storikament xħallewna in kolla li ġewa u Malta. Allura, da kanet il-fuħ, għaddikija l-istoria ta' għana, nieħduħsieb il-posti storiċi ta' għana, għalix dinija xaħġa li nara ġilet kontrija pratikament on a daily basis fejn naraw li iktar kontenti nibnu blokka fl-etzit fejn li ġgantija mill-preservaw l-ġgantija għax e, memx dik is sens ta' storiku li ġgantija ħaġa importanti, għax kulmi għalċertu nis kulmi għaz ġebel, jgħidog dix fija, għax memx dik l fejt għajt maħħom, ġi li kellek dal-konverzazzjonijiet li għajdu lek il-ġgantija kulmi borġ ġebel. Kem malta U tibqa xokjata, għax tinduna kemm m'għandniex sens storja, aħna Malta għandna storja affaxxinanti, kumplessa, kulurita. U miex apprezzata min-nies. E, Arrajt napprezzaw il-belt ta' imdorrijin, napprezzaw l-imdina, imma e, ma, ma, ma napprezzawx dak kollu li ħallewna e, all out ma' Malta kollha. Għax kull kantuniera jek timxie u tara l-post bajnejn miftuħin u tħares lej l-screen biex tara Google Maps jek int tara kemem affari storiċi l fil fi pajis u rridu nieħdu xsibom. Imma. għal prezervazzjoni tal-lingua, l prezervazzjoni tal-wirt storiku tagħna. Totalment. U anka l prezervazzjoni ta' ċerti artikli tal-letteratura. Iva, mela, l-letteratura, essa, ċifem. E, jiena nemmen mill-letteratura tifemmu koll il-pajis fi kien u oh, fi wasalna u kollu. E, tara dak li zvilup anka soċiali mill-letteratura. Ma nistawx, per eżempju, ċertu fajt li tjamlu l-Amerika, they're banning certain books. Ma tistax, ġifiri, si, ċertu ktib ma taqraħx. Which books are they banning? Generalment, kod li għandhom xi tema omosesswali u li skontu ma jgħamlu sara l-muħuħ ta' tfal. Banning the books, jo banning books from certain age groups. Banning these particular books, li ma jersqux li l-librerijji għalix. Għal age groups partikolari, mux. L-Amerika ma t-ċensurax li għodba, jider. ċertu stat. T-ċensura għodba, għandak. ċertu il-Florida. Palista l-Florida d-dej inxalata ta' l laffarit medjevali, ġeħiri. The 50 most banned books in America. Ok, interesting. Ma, xinu 50 and Tango makes, eh, number 50, and Tango makes 3. Ima meta tajt band, għax em band li tipo da ma tistax taqraħ imkien u jek naqblu gbieħ ċekunem konsekwenzi legali. Bandu xoll skola. Ah, wait, that's not band. It's different. Ok. All Ehm. Nis-dak debattitu. Iħor. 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 Iħor għandhom ikunu zviluppati bizzajed biex jipproċessaw proċessaw assolutament kwalunkwe ħagġa. Nasab li ċertu temi li trittittijom l bil-mot u malin. Il-ħobza tal-Malti, il-ħobza tal-Malti, menant il maypole Tara li din hija epoka tajba għall-umanità. Nifem. Asna batnaj l eżatt, kemm tista' tajba fuq ċertu affarijiet, u ħżina fuq oħrajn għax kif taqtaħħa lajn. Kukolok tiżen l-affarijiet jew tagħmel analiżi u tal mekk se jintajb hemmhekk ħażin. Mekk morna lura, mekk morna l qoddim Mela. Mm, um, dak li għandu xjaqsam bħala opportunitajiet bħala dinja għan ikkellem iktar mill bħala pajis, naħseb sirna aħjar. Um, opportunitajiet ta' xoħlet na' Opportunitajiet ta' xoħlet. Sar iktar awareness tal-mental health bħala fil-dinja mux Malta, għax għadna l-bot, naħseb jena, mux naħseb ċerta. Għalfej, xinu ma l-indikaturi li tara li għadna l-bot? Mount Carmel bizzejed int. Għajjina l-istat, l-istituzjoni tal-istat, hija. Ija reprezentativa ta' kif kif uwa il-mental health, kif ta' mental health, ġas Mount Carmel. Mandek bżon, lażitu għasnaqqas, l-istat kif ija dak għasna sejħ l-ospitar, lager. tal-gwerra, xina naħseb bit-taljan għanna. Il-lager di, oh god, mux lager birra, tafġi, so, jest, uh, uh, um, there's another meaning to it. Isom, kif taqba tajt, ma dof, il-mant, il-inglis. Ja, mellik, togħu, you can as, uh, say it lager. Mux, euh, lager, l-italjeno biġ-ġermani, il-lager, i kampi lager, ma dof kienu ta tipta concentration, kien tipta tipta Ma u denju, għal min għandu problemi mentali, full stop, ha, ma għadu xinduru ma l-lewza. Eġveri, emmek naħd naħd sew u dakil post għandu jitwa għaw jimbena meġdi. Jena sepp li bħala istituzjoni tal-gvern li tuħuxi pissaħa mentali għandek raġun li għadizastru. Pero jena niftakar bin fejn Ġon kien il-label tijaw kien John u għam Illum il ġurnata aktar ma ta' kalli 21-22 sena li Ġon kellu l-Lady Kontu kolum għarib ma l-Lady AG meniċ. Illum il ġurnata għam ħafna tfal li għaddu mill-skola u ma ta' kolum speċalit, ma ta' l-istess tib tanġibali konna jazib biexijin. Għam ħafna iktar il-ċans li instab li smali, dat-tifel għandu problem bil-sistema ta' dopamina tijaw, un-istaw namlu xaħġa d-għara. li minnkeja li eħel, l s-tar bira kienet kollu konverzazzjoni fuqija, xokkanti kifinu, Mount Carmel, però yeah. naħseb per eżempju fl-iskejjel saru avvanzi, anka inti yeah. Di li per eżempju eh, aħna l-għalli ma aktar konxi jek naraw il-xaħat li u għanzjus, jo yeah. il li bi -bi bil kmimtu tual. il-fat -il li intom aware ija li hija bieċa evidenza li bħala soċieta sirna aktar sensittivi għal-dawla f-farijiet. Yeah. Iġri naħseb xorta saħra avvanz. Yeah. Pero iġu għal kif kif il gvern jesti l-daww daw daw luħut li għandhom online line nasa na sem għadna lura Iva, ekku, ġviri, u dik l-istruttura per se, għax mbaħt għandek posti oħra li juru ċertu kura dar, nsejċi simma palissa fej t katerial eating disorders, li taħti għajnuna eccellenti, ġviri, ma għant,

E, affarijiet oħra li huma tajbin li oramaj għandek aċċess għal ħafna informazzjoni imma mbagħad il-problema tagħha li trid li mill-informazzjoni korretta u dik fake. L-aħħar darba bdejt nikkellem ma' persuna għalt li F'ġurnata joħorġu kważi xi elf informazzjoni u ħafna minnhom ikunu fejki ġifieri. Irridu nitalmu mbagħad nazlu s-sorsi tagħna ta' informazzjoni. Għaliex inkella ma nkunx qed ninformaw ruħna, qed inkunu niġu disinformati with agenda. Dik hija xi ħaġa wkoll li sfida anke għalina. Għaliex del li naġlu ġili għamil ta' żbaljina n nara xaħġa ne torrejt mela di tajba, mbaħt tkun tħarġet li xaħġa manipulata, xaħġa li miex fera. U xikultan miex faċ li li t-realizza minn fejni ġeja. U mux minn fejni biss fis sens li. Jo, għal fejni għamluwa? ġuli anka l-ġurnalisti tajbin jaddu zbali. Ekku, eżat. Tiskopri li jgħi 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 fl-ħar anka l jgħi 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 kultant jon osu għax speċa bnedmin, bnedmin jħu zbalji u b'konsegwenza speċa dik l-informazzjoni tkun għarriqa, mux b'intenzjoni tkun ma tkun għarriqa, bik, finalment tkun għarriqa. bik. Ekku, eżat, eżat, ġifiri dik hija xaħġa oħra. Nemmen u koll. Għet jisir bizzajet fuq media literacy fl-skajl? Għet jisir jwa emman ka option fuq media. Ma taħseb li għandu jkun option fil-fat li aħna letteralment jisu għanna mbilik il-kord li huwa l-mobile. U li l-ħin kollu għawda. Ma taħseb li f'dan il-punt ma option imma kważi iktar importanti nkun naf kif għand ġestisġi dik il-relazzjoni għanzi ma l-mobile. Milli jidnaf li nkun naf il-bajta għoras. Efem, naħseb li għandu fejessir iktar għalix. Uh, specialment kem t tazmin u d-dimu, naf li l-mobile sem ħafna f-farijiet, xie wahda minn dawk li edikt tal-mobile, id l-mobile li terra terament Però midi. Uh, pero rridu nal na mobile l-għal nis, Di' enough time li għandek toqt u ddim l-skrin. Għallinti issip għaffarit soluzzjoni toħra to entertain yourself. Mux ġast toqob bil-ed, toqotem tħares u t ja u tara video ta' sekonda. Dik ja' challenge kbira. Għalliex, għanka minniriti provaj għallimila, kif daħni kellem fuqi. Għalliex, ja' challenge. Mela jek jena għedha l Kif għan għallima l-istudenti ta' uddimi. Tinkwis dak li għandek dik l Iva, għalix għet t-naqasni minn hobbi soħra li kont nipratika, per eżempju. U anka ġi kultant mill-irqat, iġi Iva, u ma bej bil-ħajja li għazilt, u bej bil-affarijiet li jinti tista tagħmel mobile minn tara, film, t-wġab e-mails, iċempel, messagġi, t-kuntat jannis, tara anything, l-informazzjoni, bil-fors għat t ta' Qabel għanna keni ikelli l dik il-ħamra jem taqbel ma' sufan u morroqt u fit-teċeb. Eħe, dik għada għandan til-mami dik xrati. Għammar bliswet u l-teċeb. Dik xtrata me ta' kelli ġima. Dej li kelli ġima ħabtu l-bib u għallu l-għandek t-fall, ovvja kella lili, U xtrat li xixtra l encyclopedia biex nibdew bit-tajjeb ġifiri ġagħi l-għom miggeri U kondi fit-teċeb. Eġir, il-lum għanna fit-teċeħħaġa mux fuq Google u meċċi. Li tajba, le? Iva, sa kem filtra u wkoll x'inhu informazzjoni tajba x'inhu informazzjoni meġi kultant medjokri jew mux vera. il kunċetta per perempju peer reviewed research mhix faċli tispjegaħ it-tfal. U għen problemi għbar ankaf dik id dinamika tal-peer reviewed research Ma' nafx smajx l raħr krem ricerkatur, Please sibu li ġurnin, please sibu li U da għabat, jibat il-papers Lil-daw il-journals il-għbar Kompletament inventati Kompletament li data ma' tamilix sens U um, um, speciali, publikaw l ma nafx kem il-paper u speċali. Ej, l-e, kważi kollox. U kienu vjera, tipo, de, de, per eżempju, The Lesbian Icebergs of Shahaja, per eżempju. <laughs> Ħarex teorija li l-icebergs ma lesbiani għamel spesċta din il-reċerka il u għati saqse l-nista par se d u konkludew li jem konsensus li l-Izbergs u għma l-Izbija. U bħal da u ġviri għamel xeba minnum. E l -e le, mux, ħan li għamel? E peer-reviewed -peer peer-reviewed researcher li għan -e tsaħn li kħisht għamel? Għuzi -e u u oh ċempel peled Robert Formosa il-geneticist, għaxu għalli dwaru. U kol kien f'dak il-podcast li semmi li Paul Portelli fuq fu misinformation, insomma. So, vera, vera storja, storja ta' daħx, da' dawn bat da' dokumenta kollu, xam il-dokumentarju, u da' u letteralment erba teħbi, pek imma ġnaħna id-din f'kam, xana id-du l-om men. Eżad, u t-tibbellaw il-om, u jgħabdu jivvintaw, u bat u jibbatu. Ġviri, eh iż-żwiedi fil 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 peer reviewed eh, structure Emm em il problemi is-ja vera diffiċli, is-ja vera li wieħed jgħaraf kif eh, kif ħaj proċessa l-informazzjoni. Il-lum exactly. ġurnata il għanna u koll problemi gbar b'daw il-media il houses li qabel konna naħsbu sma daw għatma jeħdus <coughs> ba l-Isra, għatma jihdu zbal u ma inkorraptibil. Il-lum il-ġurnata sirna nafu li u koll u ma korraptibil. Exactly. U um, għallura, u vera naħseppirit jibda jaħseb b'mod vera impenjat, ta' kif ħanibdew ibdew niproċessa u l-informazzjoni. Partikolarment bl-avvent tal-AI. Għax l-AI, madonna, jaxħar darba batuli, batuli, ta' parsi bat li voicemail, għabib tijaj, ta' parsi Donald Trump jaj li li fuq il-podcast. Bro, bro, tipo sejr jek ma t-istidinix, immurant in sejtant minn għalla ħajmur. Imma kien, ma kienx fil-mija kredibli, imma jt-joqrop. Et joqrob ta' vera ġivjini. Ivrij, għanna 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 mux għadnej għanna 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 li għanna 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 overhaul tal mont ta' suġġetti li jem u ċertu affarijiet, pero fejħa taqta, limħa taqta, uxħa taqta. Għalix, faċli, u daw kol kull suġġetta għandek xol, għandek persuna, ġviri triħsib fit-tul, trejt ħafna pjanar minn qabel, bizzejet għanna kriżi fil-professjoniet tal-għallima, u marriduċin nżidu maħħa, pero nemmen li jemżon li kunem xejkab ta' ċertu affarijiet għaliex irridu nimmodernizzaw ruħna. Dġa' għamilna ħafna affarijiet, perżempju għandek interactive whiteboard, t-fali il-mobile biex jgħamlu affarijiet tal-iskola, hopeful li dejjem, e, il-computers, għandhom e, il-reading pen, literalment, taqra l-eki, flok ma taqra jent, it il-gvern, Ġifir, għasem mal-fejti tal ta' raċ ta' raħle ki kull lingwa. U l-lum bċa għasem mal-fejti tal-lem tikte fil il-verita. U koll, ġifir, imman badda ħajazznuna, daw l-affarijiet, għax ma lħajja l-ħajja u ħajazznuna, u ħanġu inqas kreativi, inqas kapaci, inqas skills. Għax dik tritt u koll, għax il-kreativita' tal-bnidem diġa ma f-pozizjoni tajba, Ħankomplu aktar innaqsu il-kreativita li hija xi ħaġa unika għal ħafna nies. Jista' jkun li forsi qabel pereżempju l-Industrial Revolution kellna wkoll bħala speċi l-istess biżżatt, konna qed ngħidu s-stras ta' Dik ukoll iva, ġejn il-magna, jagħdu l-xogħol għabihlha-xogħol. U se jkunum għalija fil-waqt li forsi llum il-ġurnata jekk ċeċepiti jiktib li l-email jiena nissa noqgħod naħseb fu ħwejjeġ aktar kreativi. Eżatt, tista' jew koll terġa' taqra u tiċċekkja wkoll. Għax mhux inbilli għax kita iċċeġibiti xi terġa' tħares u t ttaċċ tiegħek għax hemmhekk imbagħad tara li inti għejnitek. Għax għamlit l-draft id-dirty work li iktar antipatka. Unbatt tejt, din stanaj daħjar jena, u temxie minem. Ahna l-nuzaw ċeċe piti, palissa għal-deskripsjon bl-inglis tal-podcast biex tegna bl-SEO. U fil-bidu domna biex nsibu biex xaxin il-ħahjar ħagġa li tajdela l-ċeċe biex ittik il-paragrafu kif t-ixtiqinti. Karobi zmin unbatt jek t il il-prompt, t-għal-sma diri da' ekk ekk u għal-dawn l u tamilililek, u ma missil li x-għanna koma

Wrote 20 fake papers using fashionable jargon to argue for ridiculous conclusions and tried to get them placed in high-profile journals in fields including gender studies, queer studies, and fat studies. Fat studies? What's that? Well, it says what it says on the... <laughs> yeah, okay, whatever. All right. Their success rate was remarkable. By the time they took their experiment public late on Tuesday, seven of their articles had been accepted for publication by ostensibly serious peer-reviewed journals... seven more were still going through the various stages of review process and only six had been rejected. Emxi tiet li ta ta studi għax li tħallas. Għandek kard fuq ek. Għamil fri traje. Mela, ok, insomma, da kollu biex jina li, eħe, għaw problema E, il-demokrazija il tal-informazzjoni li hija xi ħaġa tajba kien hemm monopoli fuq fu, fu, fu l-informazzjoni mill-Knisja u minn min ċertu min istituzzjonijiet, illum il-ġurnata aħna għandna l-opportunità jinn naħseb li l-karriera tiegħek kull qas karriera tiegħek ma kienu ikunu possibbli dik u ma kienx hemm id-demokrazija ta' ta' il-libertà biex aħna nesprimu ruħna. Eżatt. U naqsmu l-informazzjoni, però mbagħad hemm il-perikli tagħha u għalhekk naħseb jiena naħseb li hija l-viri għandha tkun fil-quċċetta tal-priorità tagħna. Nifmek x'għed tgħid li hemm kriżi fil-professjoni u forsi inti tista' tgħid li iktar tardu għalhekk għalfejn x'tara li għet jikkawza l-krizi u forse l-istatina deskrizzjoni deskrizzjoni tal-krizi ġini. Mela, l-krizi laġeja, miġ maġiċ il-bira, il-na kelmu dwaru, ħat ma jati kasa, naħseb iktar minn 10 snin u ramaj, jena me tabdejt na l il-seni l-u għallu għandkom mux ħassibu xoħla xaħu ħafna nis, ħafna teachers, s-fat kina kull sena. Issa għanna bil-maqlub, mux għet insibu zazah li jaraw li l-karriera ta' tiċer, hija l-karriera li jom. Għala, L-ewwel ħaġa għandek il-finanzi -il, il pagi huma baxxi għal l-iskola u l-ammont ta' studju li huwa mitlup minn għandhom. Hemm problemi kbar ta' disiplina fl-iskejjel across the board, jiġifieri, u maħniex qed nħossuna eh, supportati biżejjed all out, ġifir, ġas l iskola tijaj, ma mux jħuħal ħessur ma stjawek, pero mux ħat supportati anka ġenituri L-lum jek kinti ma tifel fell kważi r-rabja miħak, jgħid inti ma t-fell bat, tak xamel ħazin, jihdu għakon U dikija xaħġa li l-na k-kissirna, xaħna n-rabja u natu kastik l-dak li kuna l-ġittija, mux ħanna għalih. Ġifiri oħra. Il-fat li kollu għaddejem li pratikament asnafu fej edin. Jina ħanibda s-sena d-dihla ma nafx xaj li ġdijt. U bħali ħafna kollegi uħra f-sugġetti uħra. Dalħa, infatti, jem dik li jajdu la reform fatigue, teachers stanti jaraw t-ġdijt, għala ma jqas jafu xill istrina u għaddej. Għax inti reforma biex taħdem, t-ti jammon ta' mux sena mod, sena ieħor, sena oħra, għibda nejt anka l-karti, jibidlu pratikament kull sena. Allura jina pass paper għas nistanu rijom xie kultan, għax għasem, jgħu kunem sample paper u da' sek, jgħu di bismis, di kandi. Eh, u għaffarit eh, uħra l-ambjent fejt taħdem, i, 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 issa sħana, fan wieħed u t-tlop l-għal li ma jinkisirx. ċertu skjel uħra blejsi, aħna għadna, maċi s-sib uħra li għadhom tazmin il-reġina. Dawk l-inti li tidħol f'ambjent li ma jilqax u koll jaqtak lura li ġo frumisna misna ġo tġiġ biex taddi li t-terament t-terma patatti ma l-kollega biex naddi. Dik mish situazzjoni tajba, imma tant drajna bid-du minimum denominator li forsi jahna l l-antiki noqod għali, jazzazah li, jeddu kiena ħanuqot nistudja ħamessnin biex nġinuqot ġadid ġardan, rufjana t-tfal, ħanuqza dik il-kelma u ta' ġenituri li qas jifmu u jridu jindaħlu li kif nagħmel xogħol x'dik oħra. Mela aħna professjonisti u mba kulħadd rida li kapaċi jaf x'għandu ngħidulna għaliex għamel żmien ġol l-iskola, da kulħadd vera għadha mill-iskola, però jiena studjajt u speċjalizzajt ruħi. Mhux ħaqabel ruħi miegħek, jew tiġi tgħidli uh, t-tifel tiegħi mhux hekk imma hekk, aħna xi kultant ikunu naf fuq it-tfal tagħkom. Ta li intom ma kunux tafu qasindu U għanna xin kultanti għaf minnkom, binnar lebda dizrispet iġifiri. U <coughs> tu għalix aħna nies professionisti li ċerti li nazlu li trenjati biex nindunaw li jaktifel li tibati minn kondizjoni għall-argument nafu fej għanna ġiri konna ġlid. Ma perin li li tifel tijaj mux perżempju, mux autistik, ma jidux jaċċettawa u jħalluħ litteralment abbandonat għax ta' jek il-parents ma jiffirmawx biex jikollu LSC għall-argument. All Aħna ma nistax nimponu jilu. Iġifiri, da' jibqa abbandonat mis sistema Ma fuq l ewwel tlieta hija ija quasi ovvja xandu jisir ma għandek ma ma saħx għalla li ovvja dik il-ħedġana ma speċa forsi

jistajkun f't-diffizli, partikolarment f't-s-sam. L-isħana, ma' nafx estetikament u kol, jek forzi jemx jesmu. L-isħana u maltajja liktar ħaġa krudili. Speċali, tkun għemmet l-raqta d-demu għanka bħala studenti, t-iprofa t-i t-allem. Jut għamell-eżamijiet, l-eżamijiet jispiċaw kif tibda sħana, s miex faċ li t-konċentra. Emma, il-fat li aħna iktar kważi mill paga id il-fat li aħna maħni Mux bis minn ta' fuqna fil-fat bħal mid dipartiment speċjalment meta jġu jitlu ċertu riformi li kważi jiġu posti fuqna. Xtib ta' riformi għetni tħaddu dwaru? Riformi bħal Learning Outcomes Framework li jkollna it-tasks fil-pala parti mill-sujġet. It-tasks u ma' daw l-affarijiet li ridu jamlu matul is sena bħal jew yeah, proġetti, jow testijiet, jow farid, għax kull suġġetta għandu l-dakaliħ, li xi darba jkunu parti u kol, mill-medzek, infatti jemma għaddeja dil-kustjoni mal-medzek, jekk u xħajsiru da tasks, jow le. Għalix, umma xoll ekstra fuqna t-teachers, rridu ni korreġuwa maħna, namluwa maħna, pero rridu jiġu prezentati għal medzek aħna rridu nemmnu li daw, jow standardized mil-mezzek jamlu għom, ma jom kalla nitħalsu ekstra taħħu. U l-mezzek jajdu l-nale, għax jint komet t-preparaw għom għal-mezzek, ma t-jidu tamlu għom jinto. U għem dil-kustjoni, ġifiri, għahna s-sena d-dihla, suppost jidu nibdaw il-tas, pero miex ċerta li xaħdu, ma stafx, t-tejim. U għem il-collective agreement li skada u koll, ġifiri dikija, xaħġa liħa s-sena d-dihla ħatħalli ċertu effetti, jek ma jisiru ċertu affarijiet. Jekk jekk il-collective agreement ma jkunx hemm żieda taħseb li ħakrem problema fil-mod kif l-għalli ma jħossu meta jkunu għeddi ta professjoni taħħom. Efem, ħanarġaw demoralizzati meta sar l aħħar collective agreement. Kien literalmen daqqa taħarta għat-teachers, għaxċew kważi għassew għom traduti, rin rajt nis li s-soltu għassi kelmu għat. Jisux għat, tom daqqa literalmen daqqa taħarta. ġejna mweda ħaġa, u ta' ħafna ħafnin u għamlu xawbija, meta fil-fat, ħafna dizzida ċezzjonali straordinarja storika do ħafna taħma ma kienet tissarraf xej. U unħraqna għalix li t l-men li t-tkellem maħomendi, jgħamlu korrelazzjoni bej, per esempio, d-berbiq ta' flus fuq appalti li jina ta' u l-ħbib ta' l-ħbib. Jow d fuq korruzzjoni 400 miljon fuq lit, lit li t let Il-fat il kaxxa ta' Malta li kollu em għat ta' jedej li kollu għet jihdu s-sus minna. Uh -huh. Imma un meta me ta' biex l-għalli ma intu għom zida li jja korrelarja ma l tal-ħajja, uh -huh. ma, ma, ma fej marret is soċieta Maltija in ġenerali jamluwa din ir rabta Fem. jina narom li jodo ħafna prudenti biex jikkelmu fuq daw l-affarijiet. Jipreferu jikkelmu fuq affarijiet light, mill li jikkelmu fuq daw l-affarijiet. Light ġviri, jamlu small talk, ġviri tajt inti. Small talk, għaxħan l il-lejla, għan iċċi darħuħieċ minn fuq online. Falsi kultant jina għamette un uġilnej dil-għom ta' li għax. Iman ma jħossu protetti. Il-fat li hemm jina fl per Ninnotom ċertu nissi uħdu attenti xie għajdu, bħadġi li xikultan ċertu nissi jindew bija biex u għassal jien għal-messagġi. li sandra għarra ma marajtix, eġeferi, pero memx dik il dibattitu da' s-sekk jahra, jgħu fittu fuq daw l-affarijiet, u jiena xikultan nipretendija minn għandu. Eżat, pero ma' jisax. biex biex mela mux dijes bħalek, mux adulti bħalek, mela da' għallandom zon il-mami tu għattu Għax jibżaw, ċertu, meta jitkellmu ninkun nafdi ġa minn ħajwieġe, għax mm. literalment ċert dajem jisul l-istess nejt li ta' minn li kollu minn noħaw, jew il-kuraċ li jesponu rruħom, il-bija narom li pittossi u lura. għodulura Miex jibżaw? li dak li kun li forsi jittimbraċa jit jit ħaġa, mm. jgħu xie jgħu l l-posta xoħlu marrix li kellem fuq politika. Pero il-politika teffetwak, il-politika jgħalħajja, ma tistax jirrula u il politika minn ħajtek, għax anka nismaxħa mux bismillah, li ma jimmarriċ nismiktar fuq politika, pero il-politika ħat effetwak, jgħak mux ħat ismaxħa ħagġalek tismaxħa bl-effetti taħħa fuqok, għalek jgħan ħagġaġan kan nis biex jifvutaw, għax il-vot li ma t-tfax il-lum ħat għali għali hektar il-qoddim, għax ħallejt il-ħattiħar jiddeċidi għalik li t retorika u stereotipika, pero għak Tourist, u tibda tgħid ħaddieħor għażel għalija u jiena għat gallarija. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma enu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN Builds, konsulenzi u kwallunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Però il-fatt li l-aħħar elezzjoni kien hemm 15 minnies li ma <me fantas enters> Nasib tafad il-ħagġa, Li kanna voter turn minn min 1966. Ehe. Tafad il-ħagġa. Iva, mela. Awiet lek għalbek. Iva, għalix n-nies infatmu mill-laħmar u l-blu, u dġa taw, dak il- Dġa mxew fl-axħar, li kienet dġa pas gbir naraħjina għall-elettorat malti. Issa, sta għalina u għalina biss. Allora, kienem valur fil-fat li ma votawx għax taw sinjal vera ċar ta' kulturalment fej sejrin. Iva u le, pero, kif ta' battajt? Il-fat li inti, inti għawajt għalbek, ġviri li l-ek batu l-ek messagġ l isma, aħna pal-elettorat kulturalment, edin l li, li, li ma nipqawx nifuta u blam, għan għaw parti minna li l-est ma nipqawx nifuta u blam, ma għaset għamend, t-andra, u nti dik kważi kienet parti mis-sejħa tijak biex tkun kum eċbina, Ekku, e f ma konċnaf li daw mux ħajfuta u meta kellna l-elezzjoni ġenerali l-oħra, e dikka dik-ka kienet sorpriza u. Oh. Rritnara nara l-pozittif li jemma stajna nejdu s-sara, daw flok ma votaw, seta votaw l-ilna. u kien tal Għalfej ta' sepp ma perswadietu għom lilkom votaw l-ilkom, da kizmin? Nimmaġina li ma konnix perswasivi bizzeje, prezenti bizzeje, u kalna ma konnix bizzeje, bizzeje literalment għal elettorat Issa xoħli huwa li. Nikkonvinċi fej kifat li inti naħdmu naraw id-difetti u l-affarijiet li forsi ma' minn nix tajja u naħdmu fuqom u nitalmu minn dawk li sballi għalli daw il-nis flok jgħodu d-dar jgħu jħassru l-vot jgħidu għara jgħina nemmen fl-ADPD jgħina nemmen f-Sandra Gawċi u nifvotawlom. Fil-qasir jew f-kem kem insomma. l istrateġija ta' Sandra Gawċi minna għona għal brussell Mela. Um, li nintaqa ma kem jista jkun nis, uh, NGOs, um, unions, anka ma nis li aħna s-soltu ma l-intaqax maħħom. Tilmina, tol u tila jina l-estan kan inta għama l li why not? Għalt li jina l-estan li nikunem dialog. U xorta għanib għabal prinċipi ti għaj, pero l li I rule out nobody. Għalt li lady li dik għalom l-istans li ma jil ta' għawx ma per eżempju. Ma naħsibx li kienem, to be honest, ma ma I'm open li jiġu jħiġu għax bħalissa ma ma għax infittax fuq dik għax id pero dejjem kien hemm dik e, aħna kontra l-kaċċa, anka fil-fatt li kien hemm ukoll ir-referendum. Però jien nemmen li bid-dialogu nistgħu nsibu soluzzjoni anka ma' nies li on paper jidru li daw kompletament kontra, kontra xulxin għaliex nemmen li hum aħna nistgħu nifmulino, lilhom min mingħajr ma il l-pożizzjoni tagħna. U ma jistaw jifmulilna, tipo tipu aħna maħni x l tkom Aħna bis ma naqblux fuq daw l-affarijiet. Ehm... Pero għad, inti il-konverġenzi, ma li tra tradizjonalment, mm, intom ma kontu tingwalawa Iva. It-tama, per eżempju, ti ta talaqa ma, ma l-FKNK għall-argument. Eħe, li għet morna t għall-estrem. Għall-estrem. Iva. Xini? ċinu l-aqwa outcome ta' l-aqwa bħallik? l ma jarawni bħala jisu xie enemy, imma jaraw li anka ħna għalla volja għanna pozizjoni ċara li maħni xfavor il-kacċa pero il-kacċa fil-rebbija kienet il-klu ta'na l kacċa fil-rebbija nemnu għal ċertu raġunijiet li ma kalli sir u li naċċettaw li ija l hobbit għal la volja ħna l-inna ma joġobniex, u li kem jista jkun iżommu ma regoli li jem. U naraw in inkomin, bid-diskussjoni imma, għax jek imorru daw l estijali li jina daw daw ġejjin għanna, li mem lebda ikunem bħajt, jina nemmen li għatmuħana sibu il-middle way, imma jek naraw li jem ċertu affarijiet li għahna nkomin dwarom, why not? Pero għad tista tara l jenkej fil verta jivvuta u lek. Le, realista, realista. Pero muxħa naqta barra il-dannis għalix ma nemminx li ħakom em kacċaturi li jobdu regoli, em ma jobdix ir regoli aħna li jinteressana u li il-regoli li bħalissa, jobdu. Iġu osservati, ma l dipidi għalija il-kacċa għanda tkun fil-pajis? E fjem, bħal-issa għazbissi priorita għalina bħala partij. Taċtan taw li għum aktar ta' priorita li kamili fil-ADPD għazb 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 għal għazb għazb adpd għazb l għazb għazb il għazb u għazb traffiku għazb l-ambjent, għazb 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 rridu għazb U dawk rridu naħmu fuq, u maċin kella ħanu għodu naqbdu matentu fit li ma jwaslum kien rridu morru għal hardcore fej laffariet mux jahdmu. Ma traffiku, għabdu li ta' traffiku. Kif kif għati rizolvija? Mela, bħala proposti għanna ħna il-proposta ta' repit bas transit li hija lejn dedikata komple esklusivament għal tal-linja, u nemlu li tal-linja għandhom ikunu ikbar, ikbar fiex mhux fil-wisa, nistgħu morru fil-oli bħal double deckers ħalli inti ċertu rotot li ikun ammont ta' nies fihom tista' tabbi iktar ammont ħalli ikun ċans li tirkeb għax problema tal-basis jien nuża l-bas jien ma nsuqx li minn ċertu postijiet m'għandekx ċans tirkeb. eżempju f'ċertu ħinijiet fil-Odu bej 6 minja, u flash ja bej erba sa s-seba, pratikament ippakjati jekk ikkun għall-argument il-most u trittmur San Paul li għal-iktar wahda l-nużajin, diffiċ li titla, għax ikkunu pratikament ippakjati. U da' kuma rotot li għanna bżon nirranġaw, nindirizzawom. Wahda minnom mija li Iva ikollok il-Rapid Bus Transit li naraw li meta namlu daw il-xolit kolla fl-infrastruttura naħsbu u koll għal-metodi oħra ta' e, trasport bħal rota bħal li, li, li scooters li disgrazzjatament narom li tlifna opportunità għalix abdu daħlu l scooters minn għal maħazbu ma l parking taħħum. Jgħan <laughs> yani, li li d kiku daħlu biħsib kienu jkunu inqas ta' problema kifet jaraw u minnis mill-li u kumma ma' rizorsa li kienet tinħadem tajjeb kiku minn ġabu, mux u jgħagġibu un bat naħsbu il-metodologija li għaw u il-barranin un bat fejn edu għom u jgħagġib l-skuters un bat naraw fejn podġu għom. Dik u ma' li nistaw nużaw waħda li mill-problemi ta' nis li jużaw il-rota xmillu xkelli diskussjoni interesanti ħafna mal rota kienet security li n nis ikollom Serħan il-moħ mis-safety tal-bike lanes, għandek miżerjament kważi sit telef ruħ li kieku huma possible commuters by bike. Issa is-sitwazzjoni fej qegħdin, però inti qed titkellem dwar aktar lanes għal rapid bus u like lanes għal roti biex u għandix spazju jom kif qegħdin, jew qed taħseb li għandna l lanes li għandna u niddedikaw 15% minnom per eżempju għal-roti u għal Pero un batħat ta' toħloq konġestjoni fil-lejns l-oħrajn. Efen, fċertu postijiet nistaw nużaw no l e li jem fuħrajn, rridu, er er irridu kunem il-ħsib. Imma fl-infrastruttura li qed naraw, la qed naħsbu għarru, rot jaħseb u għara basli baslin Għaliex qed jintefqu ħafna flus ħafna minnhom Li inti meta jitton fuq il-flus talihu qed jgħidlek li trid taħseb metodi oħra għedem miktuba blek konwajt ta' mezzi ta' trasport mhux iġi ministru ministru jgħidil nattoru huma għal karozzi. Imma u li hu x'timponi fuqna? Rigward it-toroq dik li ikollok dik li s-sistajah road sharing. inti mux il-ġast għal-karot biss, pero anka għal mezzi oħra li kunem u koll pedestrianized area, ġviri xi forma ta' bankina. U bankina ta' l Le, għal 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 kemm għal ċinu legali, xiexija, istat naddu test, bizbriċ, bħuċed naddu ful marx, ħanni kellem ta' teacher, soltu tiħaj. U il li, Sandra Gauci, fil-Parlament Ewropew, di, speċa x-influenza kolla fuq il-lokal, għax daw bl ukrajina inflazzjoni speċa x bom daw mill-traffiku fuq il-bypass, speċa xinteressa għanda l-Unjoni Ewropea biex teħlisna mill-pjaga ta' traffiku, per eżempju. Per eżempju, jina noqotassa li daw il-flussi u kif suppost. Mux unbat nisbitċaw għoddim l il qorti Ewropea għalix il-fondi ma tefqux sew u ma sarux kif imujat, għax il-fondi tal-Unjoni Ewropea mu miexie ma tanċu ma ma mwix fondi ta' Malta jisu kollox xjaddi u le inti tit tkun accountable għal kull ħaġa jekk inti wetu it-triq t ċertu kriterji t-tamela ċertu kriterji mwix ħat uqt t-tħak biħu t buli għax jiġu jitċekjaw un bat u dikki jaxa ħaġa li jinnista ni kontribuċxi li naħra li laffarijiet jisiru kif suppost ħalli ħna nevita u għala reputazzjoni li in, kapaċi namlu nimxu ma kontrat bi flus bi fondi Ewropej. Per eżempju, uh, roll model li uh, fil-Flolanda ija kim stratenker għanda kun jom għastra, imma din il-mara li r-nexxila, eh, t-għenidu eh, platforms bħal Uber, Bolt, biex il-ħaddima taħħa ikollom drittijiet u jiġu sew. Mux bit zero hours imma jiġu kif suppost. veri jem soluzzjonijiet li inti tista' tagħmel mill-Parlament Ewropew għax xikultant diħarġet li jiġi li hu budget implementata fl-Ewropa kollha. U tibda taħdem minn hemm. Għal x'inti tal-Ewropa xi ħin ħaj jeffettwaw lilna wkoll. E maħniġ miex dilħa. Dilha... L-Ewropa sa fej tista' tasal bil leġizlazjoniet tagħha, sa, sa l-impunt tista' timponilna fu dak li aħna nimplementaw f'pajjiżna. Ifem e hemm ċertu limiti e, fej tista' timponilna, però per pereżempju fuq affarijiet issues ambjentali. Hemm e, ċertu e, affarijiet li rridu naslu għalihom bħal per eżempju tal-electric cars sa 2030. Dak huma affarijiet li jekk inti fi klab trid toqgħod għalli jgħidulha f'ċertu oħrajn. Għadna per eżempju bħal tax harmonization. Għadna imbenġluwa bil-5% taħna, ġifiri, tal-passaporti, kemm ilhom l-naridu n nneħħuha, għadna dejjem bija, l-uniku pajis li baqa' għaddej bija. Ġifieri sa ċertu. ħadu l pajjiż li bija? Ċipru neħewhom. ta' wkoll, iċċekkja. Ma eħe, għajna għaddej bija, ġifiri, tinsi xaħna ta' kienet liktar wahda relax, dak li għandu xjaqsam bħala kriteri. Għad due diligence. Eżat, għad due diligence, ġifiri, dik kienet liktar ħagħa li ġibdet l-attenzjoni tal-iju li ma kienxem due diligence ta bizzejed biex il-danni sinkunu nafu minnuma, U disgrazzjatament, sissa semmi, jieġu, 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 l Minnom ġeneralment ikun xaħat li tendenzi kriminali li ma tanċ tamlin Anka x-naħseb t-skopri meta jkunu fl-news, un bat l-news u f-għafet t fl-news, ġeraj, ta' kun namel bassetza Investor Citizenship Commission refers molta to the Court of Justice. Mela, today the European Commission, he jiluk tar minn sanada, le, jiluk quasi. But today, the European Commission has decided to refer Malta to the Court of Justice of the European Union for its investor citizenship scheme. Also referred to as Golden Passport, the Commission considers the granting EU, uh, of EU citizenship in return for predetermined payments or investment without any genuine link to the member state concerned is not compatible with the principle of sincere cooperation enshrined. Okay. But I do, the Commission. just the European Commission. Li, taqqat il-kommissarji kolla. Ok. Mela, xkonet najdu, eħe, kif, eħx dina li ta', kif il-politika Ewropea ta' fetwa il-lokal. Jek forsi t-sattini naqriktar modi li xaħat bħalek fil-parlament inti taħseb jista' jtejjeb il-situazzjoni f'Malta per eżempju, fl-Europa memx rappresentanti minn gżira. Allura jiena, jekk nitla, inku waħda minn rappresentanti li nejx fi gżira, nispiega li kala, per eżempju, ħafna preċer biex ikunu ikun ntaxxati il-flights għalix e, u um ma pollutants jiena kikun iġġilida għaxaħna gżira u għanna bżon n-sifru n-tiru blajru plan ma nix par railway għallura dik hija ħaġa li rridu n għal għalija Taħsab li jaxaħġa li bħallik li l-Greens jappoġġaw fija? Nimmaġina li jiva għalix għandi jiena fi għzira u rrit n-kuriti kumper swaziva biex n on-board Ovvjament, huma l-iktar li għandhom kontra huma l-private flights. So, kontra il-flights in genere per se, fej jista' jkun hemm modi alternattivi, well and good, they're more welcoming, però jirrealizzaw li, li, ta' situazzjoni tagħna hija situazzjoni unika fej aħna bħala gżira l-uniku mod kif noħorġu minna hija bis bl plan. Ġifiri, ma naħsibx li ħansib da, il-herdil biex jaċċettaw il pożizzjoni So, l-għola li inti l-unika tkun l-unika rappresentativa minn gżira fil-kontesta xiexet tajt, mux fl-Unjoni Ewropea, xovjan fl-Unjoni Ewropea. fil testa MP Green. Eh, fil testa MEP. Eħe, għax sissa mill-gżira l-ohra memx. So, dik ta' l-emu koll ċertu affarijiet li aħna joddu għalina. Tritt taħdem għalija. Pero, din il- perswas li miex ħagġa tajba speċa li daja fikun intop finanzjarju għal pajis. Um, pero ġorda mux et tindirizza il-problema ta' traffiku, tal korruzzjoni, ta', ta densita tal popolazzjoni li, li, li tħaddit dwar l ewwel Kif mod prattiku l-MPs tagħna jistgħu jtejbu l-ħajja tal-lokal? Um, F'dak li għandu jaqsam ma' korruzzjoni, um, Nishtiq nfakrek li il-report il il li ġrat ta' defni ġrat, għax kienem presġer mill-li ġiferi kieku ma kienxem daqsek presġer mill-li biex s-sir, ma kienx ikonnu nafu dwara, e, dak li sirna nafu dwara, iġifiri dik wahda. Rigwar dak li għandu xjaqsam fit-trafik, e, kif diġa spiegajt lek, It-toroq tagħna jridu jkunu iktar li jistgħu jilħqu mezzi ta' trasport differenti. Però l-unjoni għandu x'unjoni diġà għedhom timponjin għalhe. tista' serġi spiegaħ li naqra aħjar forsi ma fimx xi partijena. L-unjoni diġà tobligak li inti jkollok għaw uh, modular transport, so modelli differenti di e ta' e transport. E e sewa. E pero għahna għamilna bizzejiet kem biex nitkaxkru. E Issa. Ikun hemm iktar serjeta f'dak li għandu xaqsa jek inti tagħti bike lane, tagħti bike lane kif suppost, mhux tagħti bike lane as an after tot. Jekk hemm bżonn ikun hemm ukoll bankina għax iridu naħsbu koll għal pedestrian, il-bankina il-sir, li inti kapaċi timxi fija sew pusċeru anka b'wilcher għax qed ikollna nies li qas jistgħu mid-dar bil-wilcher jew bil-pusċer. Sandra fil-Parlament Ewropew tara li l-guidelines ma jkunux daqseg faċ li li wieħed jimmanipulhom kif Eħe. Dik u jara li tara li l-infurzar ikun iktar serju. Ekku, eħe. Però l-infurzar tal-Unjoni Ewropea pjuttost serju nimmaġna. Minn nisni fuq pereżempju grant u hekk li madonna sar aħħar one sent. Imma għandna każijiet il-qorti għax ma' xejnix tudi minn il wieħed għax ma xejnix eżatt ma' kif suppost, jiġifieri dawn l-affarki għalix, u għankar reputazzjoni ta' għana, għan minna li pajis li għanna kazijiet ta' frodi fu il-fondi ewropej. Ma' nemminiex, għas. Ja, ja, imma li għan 14, għizgur. Għammi, rajċ. More from zero, yeah. Malta now has the highest rate of open EU fraud investigations per capita. Merini. Winning! Merini! Kiko jena ne vita homlok, Sandra Gauci, te vita homlok lo Vote for the Gauci, da sik. Ha, tosh Next slogan you? Tras di Gauci. Jo ta ma jdida, skonč da, kama tras di Gauci, anka mazza, zahimur ta jeb. Tras di Gauci. Ija, jkemmin kalli nehil di, Imma jiena t-tini dik... al d-degħawċi? Għax du għan en wahda em, tagat xizzik. But... Oddu jitlu, attapetet użi, kultant t-smallhenom, kultant t-insall edinem, xizzik edin jamlu daw, kammer ba' jenin. Benna rispetta xeġbiri, jaj Għal, inti tajt għall mps prezenti. Iva, per perżempju, il-kutaj għal-jem l-insaxi xill-straj se ma dikmen. Ġożjen. Eżat, d-emħawada ma r għaxem metra differenza. Xa, fejna, xa għamle. Xa għamle, xa dak, it tander li solvilna l-problema tal chargers. E m-i su dak għax kien fil-gruppu, jisu għamela għu għahda. ma u kellu, e ta' t U fuq, mezzola xtaħseb? Efe, mezzola tagħmel tamel bieċa xol tajba ħafna. Ma nista' sab ir tikse t pozizjoni importantissima. Mela muxkolla jenin. L-għalli. Eġifiri, kien eh, achievement kbir ħafna nkal Malta, speċjalment t tara situazzjoni politika bħalissa u Malta. Mm. So, in a way, u li l-moral li tipo hoj. Eh, non tutta perduto, eġifiri, xikultan nejt n-nisa t l-bidla ġada l-pajis, mm. Oh. Eh, u, e i, for, i, e for. Għalfejn n-nisa xandom n għanna ċertu skills, ċertu empatija, e u għaj kif nit, nitkelmu għan nis li jintom ma ntkomx. De... Infatti n-nota li għmeta jitkelmu l-rġil. Mela jem differenzi fil-proklivita ta, ta' temperament, għandi hmm. l-evidenza. Jien nota li per meta jitkelmu l-irġil dejjem jisna qed nitkellmu fuq gwerra, soldati tal-azzar, manna, riġliet, battalji u kummedji dak it-tip li jdej un immensament. Ma oġi li smajt speech ta' Rosjenent. M'għandux paċent. l tal-partit. Xidwe! Jew traditturi, speċi dik hija problema tar-retorika Maltija. Naqbel li l-irġiel għandna aktar tendenza li nkunu aktar Agressif, t'arrives ikunu kitbula d-diskors, imma terħil se n'għadher storju retorika tal-gwerra ta' huma u aħna tant għamlek ħsara fdal il-pajjiż żgħir li b'xi mod irridu mhux ħanilek neliminawha innaqsuha. U għal jiena kif għatlek, innem fil-kultura ta' dijalogu li titkellem ma' nies li inti taħseb li qatt: imma mhux ħammon nikkellem mal-extreme right ta' insa, imma li titkellem ma' nies. Mm. Enti, ye, ma sezzjoni jittanis li inti ma dawk għat itkellem għalix nemmen li ripruvaw li sibu laffari komuni ovvjamen dejem mux ma l-extreme right da kinsax ma lajri jiddu lok da kan. ma, ma tasibx li jem um, valur fil titkellem ma l-extreme right um, I... ma tistax ta' situazzjoni fej ma l-extreme right għamal ta' insa mm -hmm. Jiena ħalli għal fej tista'. Sell hawn il orti ma' taraġ għandek xi ċanz. Uje, ma speċi kulħadd ikollu konflitti, ma huwa normali li bniedem ju persuna bħalek li qiegħda fil-ħajja pubblika, ikollha ċertu tip ta' konflitti ma' ni soħrajn qedi fil-ħajja pubblika. U qed nistaqsilek għax pereżempju hu Jeremy Camilleri, Jeremy Camilleri kien jagħmelha ma tal-Extream Right, kien parteċbi ħafna f'dik it-tip ta' politika. U um, naħseb li il-raġun li nċat pal-ġermi um, li ovvjament għandu ċertu empatija, għandu ħafna empatija, oh, no. spiċċa jkun militanti fl extreme right, ġeja u mill fat li naħseb kellu ċertu bizat li kienu ġustifikati bħal forsi li ħankunu iktar densli populated, bħal forsi li ħajk um, tibdil kulturali kbir li jien ma nafx da fejn johodni, U ma kellu ħadd min jesema, u ma kellu ħat min jaj, ma min ikollu dialogu miftuħ. U miftuħ ki sab li l-nis ta' l-emin estrem, li irrinforzaw l-bizat tijaw, għallu l-sawwa ta' għamel tibza, u żgur li tibza. U daw ta' ta' l-unika muħet li t no, u ma violenza fel waqt li naħseb jek kellu l-opportunita jil ta' għama forsi xat bħalek li, tempatizza l-bizat u tajdlu sma nifmek bujibba, u għandek raġun u jek tuqoġu flet buġibba u l-flet ta' fuq eksu posi u għoddu t-lita u għoddu 16 għandek raġun li jinti għanna inkazzat imma jensibu soluzjoni li l-in mil-violenza għax il-violenza ħat ma jirida u għalek cool. għalek nsiba jina ma solutament ma, ma s sol eh, sol nah li ħafna ħafna ta' rabja tan-nis U ġeneralment, meta meta nisi polarizzaw ruħom menda da' sekk jekku xiek li lemin tiġi minn ċertu biza. Għax, inti biza tirrispondi rispondi li għab l-aggressivita, għaf kif? ifem, l-estremitajiet, għatmu ma tajbin, jena nemmen li tkun, kem extreme light u kem extreme left u maħzina. Il-tajjeb, ġarar. Inti kompli ta' parsi mux. Ok, tajjeb yeah, tajjeb hija yeah, soluzzjoni bilanċata li naħs, li naċerta li l-parti tijaj Su Ġifiri, maħnix partiti ta' estremi, partiti ehm, u partiti piuttost bilanċjat progressiv u ekk ehm, l-inżommu. U naħdem, u niprofa, nkompli -um, naħdem, E F'dak li għandu xjaqsam ma' e, kuntat, għax nemmen li kinnan ħafna fih u faffariet uħra li rridu naħdmu. Pero sodisfatta fej diġarni x-xinna naslup uh, da' li il-ni bħala ċerpersi. ċerbessi l-għendi. Ejwa. U e, n-nis li s-sebta l-Konsil Lokali, l sezzjoni ta' zazax, er e nerġaw, join, join us, join us. <laughs> <laughs> Unemmen li Deem Alla voljem sfida kbira Unemmen li naslu Mela Ma tal pro life titkellem Ifem Nitkellem Nitkellem Atma kelli diskussjoni face to face Nitkellem Jew Online Nax ninsurta Ma atma kelli diskussjoni face to face Ma hum le Lum Waqt li jatna Di ħarġi ktar-tartu, ovvjament t-tahdita. Dal-ħodu, k'il-għemmi reforma. Reforma. Ma' għedna naqra dwar il-reforma xini, jek forsi ma' nafx x-ċans t naqra għra għalx il-kitemp, jek forsi ġulli nistajtella eżattament, il-klim xinu għallin il-diskussjoni li kolna tkun wahda ankrata fl-ogġettivita. Mela, ċit għen ibdew minn li il-test tal-lingwaw, tal-liġi ġdida. Efem, John, meta taqra, pro-life, rejoice, jgħu ma nafx kif kienet, di abortion amendment, diġa taf li di ma kien abortion amendment xej. Eġviri, kull ma kienet ċaq minima, zaħira u li naħseb iktar ħakkun ta' tiftaħajnejn n-nis, dwar kemija restrittiva l-liġi tal-abort għaw Malta għalix fej qabel kienet erba kelmit Issa daħle fiktar dettal u dettal li iġalek realizza kemm effettivament ija detrimen ta' detriment għas-saxħa tal-mara. The new abortion amendments to Bill 28: Abortion will be allowed if a woman's life is at immediate risk. A more abortion will be allowed if a woman's health is in grave jeopardy, which can lead to death. Three-member medical team will decide on termination. If fetus can live outside the womb, it has to be delivered. right or oh, right? Kif Pratikament, fern ċeda għal-estremisti. Ġiri, għax me ta' tħal-għal-għal-għal. Ġiri, għax ma' pretendix dal-bekleġ? Ġiri, jena perswass. Ġiri, il-PL kell din il-game plan li kienet t-tahd bel għal-ħafna żmien Ija, mela, jena l-poplu ma' nistax naqdiħ fuq il-menti li ħajswew il-flus li d-donaturi tijaj. Mela fuq l-ambjent ma' nistax naqdi, fuq il-traffiku ma' nistax naqdi, fuq l-infrastruttura ma' nistax imma jek nistax nabda naqba daw il-gruppi ta' drittijiet ċivili, dok ma' jiswew nix flus. Dakħat muħed li motiħor, billi jizzewġu l-gejs ħatmu ħatmu li daħda, da memx lobby group li jekk ħajżew jul gaze da awa ħna ħanet il full flu sar da u obdew ja to the idrit tv li special u b'dew li ja special kien wara divorzju kienu ta idrit idrit l lgbtiq community all positive in my opinion, for all the wrong reasons, ma naħsibx li kienet xi għażla morali, naħseb kienet għażla politika. Dew bihom. Dew bihom. U sawasalna wasalna għal Nalla guys vera fil-ħara bi l-vitals bi kellu jitlaġ. Dem ħarġu di A-word meta jkunu fil-ħara. Sa' fakit, ma nx fadal, x'fadal. fadal. Ntu għom labort, ntu għom labort, ntu għom labort, ntu Ma t-iswix dik dik maħ. ħarġu labort, xinħar, u ma ma pretendewx, u ma ħazbu li sejħtu political mileage min proposta ma fil verità li ġara li kif ħarġu hemm barra jitkellmu dwara. Għax kif kienet wieħed huma <mum> tmejlu bin-nies. Huma kieku kienu onesti u qalu aħna ħanbidlu l-liġi tal-abort u jsejħulu abort mhux mm -hmm. qadu jużaw kull eufemiżmu li setgħu u qadu jitmejlu bil-intelligenza tan-nies li kienet insult pratikament għal kullħat. Kienet tkun ħaġa aħjar an kawza Issa, imbat indunaw li ija ramil nasbal li użajna il-klim ħażin li innis għandhom moħ u raw kif daru maħħa, pero again, kif daru maħħa kważi ġitqar mill kienet personalmente. Jina għalija dinija farka zaħira fej aħna niproponu ħafna ħjar minn aħna niproponu aħna avangard fuq dalla fajl aħna l-mara nieħdu ħsiba. Aħna niproponu li ġi dekriminalizzat l-abort, mela mara l tagħmel abort tispiċċa l-ħabs. di miex fil-dik il-ġdida, ġviri xorta nitfaw ħabs mara, ma kellna dak il-każ milux, jiġifieri għadna fejkonna. konna. X'każ kellna milux? fej dik il-mara li ġiet rapportata mill-partner tagħha xi għamlet abort bil-Pirmli. u spiċċat il-qorti u ħarġet il-liberata Imma bil-conditional. Ta' conditional discharge. Ehe. Ġifieri, daħan qogħdu nirriskjaw hekk, aħna ħadna dik id-deċiżjoni kuraġġuża u bqajna nsostnuha li jiġi dekriminalizzat l-abort, aħna dik kien nistennew. Għalfejn taħseb li um, enormi tal-popolazzjoni Maltija li ma taqbilx miegħek li għax kiena uħafna ħafna zmin twil dizinformazzjoni, ħafna brainwashings, per eżempju, bil silent scream, u ħafna influenza u mill knisja fejn li kienet pratikament indaħal f'daw l-affarijiet. Ġifri jinti taħseb li n li ma jaqblux u ma bximot juħor brainwashed. temu ma brainwash li għaddejtan ka minnu jiena, pero ħriċt minnu billi rajt, studijajt u eċt u kolla xina uh, kelli zewġ t'għalit u t'irrealizza li li t'imponi t-għala fuq mara, speċament jek kun stupru li aħna favur li mara jek kolla uh, tiġi stupra ta' tista ta' mela bor. U għatrauma kbir. Għax inti da' ta' minuta, da' għandek disa Għadek 18 il-sena mizerjament li għu għar-responsabilta ti għara. Eh, imma ejja għan eħdu fit-għala, nimxu fit-għala. disa reviving, dik trauma parti li inti da, ma kienx frotta l-imħaba, kien frotta violenza. U din għaz bissi għam mek, il-fat li kolna inċest. Imma, per esempio, inke li l-Mero Luiz għawed. U Mero Luiz għanda, ġenwilament um... tħoss li l-abort huwa til ta' persuna. U ma nafx hemm x'mod li lil dil mara tipperswadija mod ieħor. Jiddependi għalik meta tibda l-ħajja. Jakkux mill-konċepiment mil jew jakkux kif titwilet. jena mm -hmm. ma nemminx li l-ħajja tibda mill-konċepiment. Il-ġviri, għalija e il-ħajja tibda meta titwiletu. U e rridu natu kas, e il-mara, il-mara u miex imsemija. Fejna imsemija il-mara. Tlet-tobba jazlu xanda ta' għamel di, feħassibom tlet-tobba kikun kas emerġenza. ħano għodun ippegġi għawom, nix na' għamlu, għodun fitxu La' jemni imsemija il-mara l rraġel, dal-spirtu s-santu laqas bis semmi, għax immaġina għanti il-partner bidmija ħireċ, għed titlef ħajiet għax t għed mut, ovvjament, li madmurx ma tara, u għed t l-opinjoni ta' tlitt slat emmaġi, għax ma' namlux il-televoting u koll. Dax serjet għaj. Mela l-mara ma' nafdaw ix ta' fis s saxħa xa. għanu għodun il-għabu s saxħa ta' n-nisa ta' għana, imkiemim nizla' mara U t-realizzaw, issa li literalment fatah dawk l-erba linji li kellna dik il liġi l-antika, kem ħakkun ta' detriment u ta' xsara li għanna l-abort għadu kriminalizzati. Il-progressivi, xannu jasbu fu kif trattom il-partit laborista f'dan il-kas? F'dan il-kas, trattom ta' ta' boloħ. Għalix, ma' meċiex, ma' da' mid-dimiex liġi progressiva? Da' fil wiex da' populizmu. Da di ħaġa li forsi kienu jħorġu bija l-Nazjonalisti, ma jħorġu bija l lejber d tal mistħija hija. Mela, di ma dinja xaħġa. Għatitkellem bħalli kikul partiti politiċi u f'dal-kas il-Partit Laburista u partit li u motivat mill-prinċipi u mux mill-Flows. U mill-Political Expediency. Fem, jekkam biex għamel di xaħġa rali se jitlef u prova ibenġila b'dan il-mod. Xorta dinija farka kważi xej, u ma raħix li jaku raġuza Ti pretendi ħafna ktar minn gvern li jiftaħal li għandu 40.000 maġoranza, ġviri, miex deċizjoni kuraġuza għas U hija pjuttosta ta' delużjoni speċjalment għal dak li huma progressivi fil-Labour li jgħak fil-kas hemm aħna għalihom. X'taħseb li kienet il-periklu il politiku għal partit Laburista li kieku kellu jieħu siktar iktar qrib tiegħek, pereżempju. Jiena naħseb li qed sema wis naħa u inqas naħ oħra. Jiena nemmel li iż-żminijiet qed jinbidlu u mhux intaċċ dik hija waħda oħra, mhux intaċċ man-nies. Forsi tqallajtu li għax titkoq qrib in-nies tant mux intaċ ma' n-nis, mux it jirrealizza li there is a change, a generational change, u li n-nis irridu dawla, irridu dik il-bidla li jatni proponijina, aħna għanna pozizjoni li hija kompromess bej dawk li huma pro-choice u dawk li huma pro-life. Ġifiri, hija pozizjoni li taqqat fin-nofs ta' triq għal xiħutija, ftit għal xiħutija ħafna, pero kien naqblu li Dik hija the way forward. Xorta għadna kreħ. Xinu <t> l-bil, tista t-spiega għal minnet jisma? Mela, l bilk huwa li mar li t l-abort, mm -hmm. li miex imnizlim. Li uh, l-abort jisir f'każ ta' stupru unċest u ta' ta' għala mux viħabli. Mem xiejem. Eġveri, marra jek ħat abort bil-permli, xorta kriminal għada, Jista' jirrappurta l-partner, missira, omma, Kriminala, da' jisat nismagil jaw il-kokajina. nieħdu nihdu xitrit il-mara. Fliġi li ija fuq il-mara, il-mara ma teżistix. Min fejet ta' sala li għad l-istqarrija li il-poplu, jinti kważi għed tamel l-istqarrija li il-poplu li l kulturalment jgħabbel iktar miħak mill-li jgħabbel maddin il-liġi. Mela, li dik l-isqarja li Kienem servej fuq il molta Today li għamil tul-Prof Sizabel Stabile u saqsi domanda wahda wara l-oħra fuq daw l-issues li għahna t-tek il-jajna. Interessanti. U per eżempju, metta saqsih b'nidem, jek inti ikollok mara tiġi stuprata għanda t murilħa għanda ta' għamil abort u ħafna jajdu l Iva, E, mara għanda tmur il-ħabs għax għamlet abort. Iġveri, e, daw il-ċenġis em edi, em min numri ma nafsa bomx. Mela. Daku s-servej t-istat ik-konferma nah? Sa. Iwa. Mela. Għara d-data u għadda biex nuk-konferma u għet fuq l-istess. Zmin li huwa l-ewel ta' wa, liywa, l -l 2022. Zul Vinja Caprici Abraham ġewa għawdex għallif jenġobniet, lahmijiet, imbejet kifu kol u għet mil-whiskies favoriti tijaj il-ġeriko tal-Los Distillery. Itħol www.vinjacaprici.com. And we're back. Maħġko għet najdu, Sandra, de Gauchi. Għajdenja, de Gauchi. How, staret, cool, John Wayne. Mela

Mela, do you agree that a woman should be sent to prison for at least three years if she has an abortion? Mela, overall, 27% agree. Bissa, mm. bolja dekidrata. Uh, 53.3% do not agree. Uh, 19.2% uh, do not know. Ena sommu li dawk redistribuiti mod equivalenti għal IVA u l-le. Ġabizna n-nos bil-53. Ġefiri, ma nemminx li jem nies li jihdu pieċi rax mara ta' me l-abort t-mur il-ħab, kemm ma' jkun xie koċ mizogġin li s-sibom bieħe. Specialment, again, dak il-kas li semmejna. So, dil-ħagġa li nkella ħan odu spiċab xie 400 mara, għax dak huwa numru uffiċjali li odu jmur il-ħab abort. Dik xie kull sena mik-kalkulat li jsir mal-erba mit-abort. M-għal-lebda 400 abort. Abort, ma lebda mara ma mur abort, ma mur il habs Ma kellna diġa dak il-kas il-ġimma l Ta' suspended sentence. Eżat, pero ma rridux noqodu nejdu, e ujja suspended sentence. ċin il piena assoċjata mal abort palessa, di t-let snin. T-let snin ħabs, Min jamlu u min aha. Ġifiri, inti taħseb li l-abort in ġenerali għandu jieġi dekriminalizzat. Iva. Anka jek tamlu għax mandek xabtet t-tfall. Nifem, t-banalizzah Inti l-abort ija xaħġa. Għaw minn, għaw minn jgħidij, l-għagdi, forse jgħidij, t-tfall, forse jgħidij, forse jgħidij, forse jgħidij, forse

jow ta' l liġi taħseb għanda għanna jkollna fil-pajis għal għall-abort ġifiri. Jek jena ġejt stuprata jow babasni hija, dikija liktar ħagħa gravi speċta, u zgur li jemmek speċa jenditajt, u fjallir abort, fl-iktar banali li man l-laborti jesisti, jemmek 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 banali li ma nilabux jemmek Ma faket ma reċ, ma reċ stretch marks, jina għatan 18 sena, għana ġismi. That's, that's an argument. And, and sometimes, mux għat najdlek, mux għat li innisa kolla ek jamlu u diri, janarati, imma fuq dak li spetru kollu. Tazel il-mara. Fuq dak li spetru kollu. anka fuq dak fuq jek jena għal-raġuni testetici di xtiq kolla bort. Sandra taħseb li il-mara ta' tista taħmel li trit. Tażeli. Ta' yes. Ma' nasibx li ħajkunu raġuni daqseg banali, pero ta' il l-mara. Ma' tasibx li jizzistu imkien, nisa li għamlu li t-estetici. Pero taazali, taazali. Okay. Taazali, afei afei ta' zeli, għaxie ħadġorru għal-disa xur. Ta' zeli. Ta' għallim raġuni trid. trit. raġuni. E ġistat niprofa nifem, il-pozizjoni tijak, ta' minniexet ta' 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 U, ok, għaret, right, insomma, għafjemna. Right. Ta' zeli. Nafliet t'i tkun provokattiv, pero ta' <mum> Le, jien għaret nifżon, kemm minti liberali, għafjemni. Oh, ok. Sallimma punt, tista' ta' zeli. Li um, dak li jenċentifa li u li jenforma lazla, xinu? Għaxe, jek jena, jek stup, jien, jek mara ġej stup u tazel li tamel abort, għed tazeli. Sewa, u speċta, nasifu ma il-ħafna li għajdu lek la l kabxir U nasifu fuma ħafna li għajdu lek, użgur jek ġej stup jow jek jenem minn ċest, mux Però, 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 Pero un baħt, iktar ma jiġus biex ta' frivoli il-raġunijiet, in għase kollom support. U sa' forse, inti t li u forse għandek imma ġun li frivolu għalik, mux frivolu għal ħatir. għaj, u frivolu mara stretch marks I don't agree with it. Imma forse inti tarraħħa differenti ma' nafx. Efem, jenna rakattuż argument frivolu biex Twasal il-messagġ tijak li tipo not on pero. F'il-wakt tal-na. Nittam assunzjoni għazina, ma? Għarrajt. Mela, fil-wakt fil waqt li nara l-provokazzjoni tijak. Għarriġ provokazzjoni, jett niprovani, jett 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 inti liberali. Ti jett il-mara jett jett fuq ġisim'a' jett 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 Mela, e, u sa, salim ġematat għala taħseb li għanna e, um, jkoll l-abord Ifem, meta nitkelmu għanka b'abord dak li għandu xaqsan permli, dajem u għabej 12-14 weeks. Okay. Sakem, e, ma jkunx xie umbat e, kazijiet ta' aborti li, li kunu lejt term li huma marar u għal ma, fejt t-ġi biex s-salva il-ħajja tal-mara ġeneralment as-sisiru, xis t-spicċa sir-delivery. Għalix, meta taqbess il-seba xur, kif jajdu kienet tejtna għanti seba xur t-ħlas. Ġviri, meta taqbess ċertu zmin, tista li kien deliver. Ġviri, memx, kważi asem bżon li tista jħil għal-abort. Ġviri, dik tista jessir. Għax di li tabort lej term dak hija delivery. Ġviri, il-terminu li għattit dwaru ta' dekriminalizzazzjoni, jenta tajt bejt bej 12 il ġemma. Eħe, dak li s bil-permli, eħe. S-sir, wara l pirmli wara dak il-perjodu, li m-tib ta' bort jistaj un-bati jistaj a abort li huwa kirurġiku, biex niftajmu. Eħe, eħe. U l-istan sta' konfu dak il xorta ta' abort? Eħe, li jatlek l-ewel u ġifiri. jakk kikunem il ħajja tal-mara fil-periklu, bħal kien il kasta prudente. Dika dikka għabżitom il-14 weeks, il-baby ridditu, però ħarġila l ilma ma setax izz-zom, it-qala. Ġviri, emmek u għabort biex il-salva il-ħajat għal-mara u għax t non viabli. Aċinti il-fetu b'la ilma mux ħajħiex. Ġviri, dili li ta' 17 weeks, jħiex. jew ma jgħu, jistudjaw jistudjawu, l umrurri jistudjaw għax ma jgħiex ġiri. għall arbija kalla u Malta bis jiex, għamna l-mirakli għahna u Malta. Kif kien il-pjan li ħajajxu għadda feta ta' zbazax il-ġimma? Saqsi lo Kien jem tobba li għallu li seta jiex, meta l-istudji ta' pratikament ta' d-dinja kolla jafu, għasċertu organi ma' kienu zviluppa sa' puwara kem ħajajx barra mill-ġisem tal-mara. Għajt, mela, emxa ġoħra li t ta' il- fuq dis sitwazzjoni tal-abort? Efem, naħseb id-diskutajni bizzajet għawek, pero mux bizzajet manni, saċħadna kif għalulok eh, mandiġ raġun. Emma nemmen li għalix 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 li għet għalix fuq daw l għalix għalix apert għalix ġenwin mm -hmm. eh, il-bidla għalix U infatti, jina aħna nemnu li bħala partit, sarda daċċaq li għala volja ma kienx bizzejiet, għalix aħna ħadna dil-istan anka fil-manifest elettorali taħna. Għalfej li t-daqsek perswaza li bidla ħasir? Għalix, in numri ekket juru, għem ekket u d-dwarajja, ġifiri, li jek Kull sena isir erba mit-tabort, jem erba mit-familja li għettint miss, bla bort, ġifiri daw, ħajamlu abort u jkunu kontri, it doesn't match. Għaw min, ġifiri mar, il-protesta tal-pro-life u sirna nafu li kien għamel abort ġifiri, ġas biex jider li u għamot u jkun jħor. Imma. Jistajkun li dispjaċi dik il-persona? Jistajkun, jista ma jkunx, pero, ta' frattanta għamiltu. Ġifiri, din il il-ħaġa iktar ma nitkelmu dwar, iktar ma jkun edukazzjoni nemmen li naslu li għalmenu nibdew niddekriminalizzaw għax għadna għadz biss fl-antiporta ta' xini eżat li sura tal-abort. U in numri kif jidru f'dan il il-mistoqsija xkienet eżat, ġu um, jek t-istat tal-għada, do you agree that a woman should be sent to prison uh, for at least three years if she has An abortion mela. Overall 53%. Imma mbagħad l-etajiet u rin l-etajiet mela. Eżatt, eżatt. Bej 16 35 sena u għet 70 fil-mija. Emmek, tazzazax. Għax emmek saret l-edukazzjoni fit-tul, anka mill-iskejjel, fejn għet naraw l-effetti taħħa emmek. Forsi dak li għandu. Emmek tħoss l-iskejjel, sejri tajjeb, fit tallim tad Mux għetna għal li l-kunu fafur l-abort. Em topic fil-PSCD li huwa abortion, jitkelmu l-pros and cons, mod bilanċjat. fl ħar kellna diskussjoni bilanċjata mux dominata mel knisja għattajt. Eċet, em meċxu għat teachers, mux bħazmini jieġu juru kis silence scream u jipruvaw iwerru ħafna affarijiet li mumiex veri biex ġastu iwerru ku daqsik imma hemm soluzzjonijiet hemm it-tagħlim u bit-tagħlim biss nistgħu nelbu daw il-ħafna miżinformazzjoni li ilha tixxerret snin sħaħ u hemm huma n-numri qed ituni raġun. Ġifieri minix qed nibliħ, għax hemm numri qed raġun, raġunin in-numri nħobbhom, ġviri l-futur huwa pro-choice. But development uh, in the field over the past two decades or so meant that today there was a 79.2 survival rate of the unborn baby, when the mother's water is ruptured before 20 weeks' pregnancy says Yves uh, Muscat Bern, consultant head of obstetrics and Gynecology Department.. <laughs> Mela, Eve eh, Muscat Beren huwa konsul, huwa il-head tal-obstetrics sul gajnekologija. gynekologija Gynekologi xtiġi bil-Malti, ja. Ginekologi. Ginekologija. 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 Sanda, kanda Efe, enti billi kun ginekologu, kollek il-preġudizzi tijaw, pal-mandu da s-senjur ta' Eġifiri, jekk inti tfittex friċerki ċerki oħra mm -hmm, fetu under 20 barra mill-ġisem tal-mara mhux sajjex mingħajr ilma. Bedaħt, yeah, the study made the claim, the study made the claim that the survival rate uh, to, uh, to discharge within neonates born after prolonged rupture of membrane of gestational week less than 24 weeks is 79.2%. Issa saru 24. eżat, ġifiri, asu korret. Na, folli mill li l-istadi għaliet nitkalmu dwarra. Ta' zist l-ewel, nisa xinna f-tiftakar li Izabel kienet meritu. U kalla raġuni. Ġifiri, kienem. Ok, mela, safrattanti k-tista t-istat fit-tex naqra. Nasib da' n-topik nasib eżawrejniħ Jow, ju ta' sepp li punti uħrajn. Le, nafsa diskutajn jihtajje, pissa sta' għannis jara u ma jina dejjem kont kredibli u sostnejt il-pozizjoni tijaj. L-abort miex xie walk in the park. Muxek. Eġifiri. Għala ta' sepp li, per esempio, territori uħrajn fejn kellom l Eh, illum eh, hemm ċertu postijiet fejn l-abort jerġa' jiġi kriminalizzat. Eħe, eh, bħala Amerika. eħe, bħala ma repealed Road eh, vs. Way. Infatt eh, eh, eh. minn hemm mbagħad daru wkoll għall-LGBTQ u għal trans u għal u għal xi smu għal ma jgħu xejdulhom. Qed Drag queens. Eġeveri, meta jibdaw jinaħu daw id-drittijiet, wara li id-drittijiet tal-nisa, ħaj jibdaw jittijeklu id-drittijiet tal-ġibidekju. Enibqaw fuq l-argument tal-abort. għal taħseb li fil-li kienem id-dritt tal-abort u wissa l-Amerika fuq livell federali minnħabba l-lħaw il-Roe versus Wade. legali. L-ħagġa jgħal-kontroll liktar fuq in nisa Għal-li inċentiva il-fat li inti ti kontrolla iktar l-nisa u li inti għandek ċertu mentali ta' li l-mara dajem biex ta' me tfal Rispettivament, jek din tifla ta' xar snin, jew jekk ix mara adulta. Ġifiri, daw u ma' affarijiet. Ma' għal daw n għandhom din ix-xew li kollna n nisa li għamlu dajem iktar t-tfall. minna? Ifem, hija mentalità ukoll li hemm dik il-biża li ma jkunx hawn biżejjed nisbojot. Dik ġejja minn hemm ukoll. Li tipo ma jkunx hawn biżejjed nies bojot. Qatt ma smajta? Le, mela. Għaliex jibżaw li they will be taken over by some other race, race. whatever. whatever. U iżom sekonda, ma li għet deduċu skont din teorija li il għet għet jagħmlu ħafna abort u b'konsegwenza għet nispiċaw minnar il-proliferazzjoni tar razza bajda. U għallura l-Amerika għet intilef mill-bojot u għajt għasir l-Amerika għasir. Għandax ta' kol il-white supremacy fija. Jek t il-numri stenna. Min jamlu l-iktar l-abort? Ma' nafx ta' ma' nistax ma' nafx jek Hemm xi proporzjoni li turina hemmxi li tulina li l-bogħet jagħmlu bi proporzjoni iktar abort minn ħaddieħor, pereżempju. Għax f'dak il kast matematikament ta'mel sens din it-teorija. Min jagħmel l-iktar abort ġewwa l-Amerika? Jekk hux bojot jew jew xi oħra. Ġifieri inti qed temes abortion ma' white supremacy. Dik wahda Demographics of abortion in America, EARLC. The majority of abortions for women in their 20s. The majority women of color have the most abortions. Mela, teorija ma treġiġ. Ma treġiġ. Ma kustjoni ta' kontroll fuq il-mara, ġifiri. So dik hija waħda mill-raġunijiet top reasons għaliex Inti li taħseb li xoħli l-mara u għali tkompli l ispeċi li kellek l-mara pregnant. So, no matter what, et or reasons whatsoever. Nafu kif jitqasmu l-opinjonijiet. Għax biex il-xilijaliet li ma l-inti waħda wahda ta' patriarkali. li biex l-irġiel għandhom l-interess li kontrolla u n-nisa per ta' sistema riprotuttiva taħħa. Pero nafu t kontrastan n ta' mal-reġil, ħasbu fuq l-abort. Speċa xinu, ivarjaw l-opinjonijiet, jew ma' pjuttost simili. Aw malta taħseb, jow ta' ġenerali Naħseb it-nejax, naħseb inti li din il-problema jgħet li naħseb fil-ponent kollu jgħetajt inti. Efe. Għanibda minn Malta, jgħan li l-maġoranza tal-irġil u ma dawk li e jsejħu pro-life. Bej għax kif għal-muna, u bej għax hemm ċertu pride li you share your seed sort of, it's a question of mentality. Em, em, e, -ya u hija li la ma'ma ma jgħaddux Ma ma tantx teffettwa mal ura jmorru for li huma kontra. Em, On the whole, l-essaċ. Le, umma. Le, yeah, le. Yeah. Le, uh, 52% of men. and 1 0.9% le. Fuska, fil-mez, bro. 0.9% difference, festuġi li għandu 95% accuracy. So, the percent, the, the percent. l-irġil u ma l Tipo l maġġoranza tal-irġil u U ma l-istess pratikament Iġbiri didd il-ħagġa l-innisa jmurru l-ħabs Kalla t-iġn diri t-saħta, mux xallewa Imma l-rġil mux iktari iġtqukum t-murraq Tipo memx prevalenza u li jatarġil li iġtqukum Jitfawkum l-ħabs Ahjar Bix i-kontrollawkum Forse t-barja ma l-letajit imma ħijar Ina t-neħt neħt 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 Kuna iktar l-ispeġi taħna Daxke maħ Nis Klementi eh. Ma ta' minnix Bela Jak jirna Għalam l-degresjoni Jak jirna xie l-ek l li mis Dvinġi U t-spicħa Bruxelles Yes Ta' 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 pa' ma' tal-itali di pidiħ Iva, għaxem l-option li kunem ko-ċer li hija ħaġa li jagħmlu il partit il-ħodor u li nistgħu nagħmlu hemm aħna wkoll. Dan il-mod ikolli litteralment sa two places għaliex il kustjonijiet li jkun Malta nista' faċilment noħodhom il-Parlament Ewropew mingħajr ħafna ntoppjur noqgħod nista' ma ħaddim. Ma tinkutax pres li għadek naqra ġdida l-loba politika, ma tinkutax ta' jkollok dawn iż-żewġ karigi li huma Wahda minnom hija hija diffiċ li żgur tal-MP. Ma nafx kemm diffiċ li tmexxi dpd adpd Imma lek għalok daw żewġ kumplessi ma tinkwitax. Le, għaliex nemmen li b'di right attitude u enerġija tista' tagħmel ovvjament tiddelegax lajkellek coach kellek isu lideri ieħor biex niftehmu ħanikkellmu sempliċi u t-istanqa t-delega fej ma kunx t-istat l imma il-fat li kollok litteralment lijd, eni d l liġder għalli niftemu bħala e, MEP mm -hmm. e, ara kemħak kun e, n ir n-ressa għaffarijiet ma t-iktar faċli u il-parlament minna għan noqot e, ġnamel press conference u noqot nxerret l-emmu u Naqbatu namilom laffarijiet u tista b'tim warajk li hopefu li sa' se uħraj kompli gber ikun nistanka għassam iċxol aħjar. Timmaġinak fil-parlament? Iva. Ma naqman li, inħos li għandi l-attitudni t-tajba, l ideja tajba u l-enerġija u li nkun kapaċi f'dak li namel. Ġermenament, kem taħseb li huwa kbir bħala percentaċ il-ċans li inti tkun l ewwel MP ta' t-telet partij ta' pajizna? li nitlaġi ġiri? 51% ħasna għana Taħseb li inti l-iktar persona li għatkella kella ċans li tiħdu dal-pastoriku? Nifem, għabli kienem kassola, ġifiri għara kassola, blik baru miltana ħseb Għara kassola? Le, daqsik. Wadda le, jinnem men fija n-nifsi. Aċxol li naħmel, aċxol li naħmel għal-affariet, għal li taħjt għal-kull darba liħriċton i għal-kemja fuħni n-nis. Iva. Probabli kassola sa' jikun rivali tijak din l-elezzjoni. The more the merrier. Jazlu n-nis, ġifiri. Ma taħseb li tridu tkuna ektar makakki? Efem. Nistaw, meħla, ħla, ċveri... Ma t-tassi bħt jangom zonak tarq konfoffa minn mann għal kvinta? Kik għan għod najd għal Mux bejn jitna? Ja, meħla, ħax meħt jara naħgħad tu. Dakk narraħ jenu. Ma, na' du ssaħal patruni jist, taqsu patruni jist, taqsu... Ma jem bħiġ diska, vintajt jen, dal-jien, nx ġenju mużikali. Oh, xċuċu l-ċeċ ġibit! Mela, il-patruni staqsu miġuba lilkom il-bib tagħna tal-Maple u ftit inqas il il l-patruni tem barra li kilu li sawerdo kollha. sourdough hija l-snack favorita tiegħi waqt li nkun qed il-podcast imma llum il-ħabib Luciano Luċjano deċida li ma jistoqlix

għax أش... ta' ormija li jien il-laħi il-bicċa tajba. Il-bicċa li t Of course, u so kien vera tajjeb. Ma jenir t pasti, tu minn ximkien id-dilem iġibulu. Eħ, eh, kiku, għaw, l-għomu Anna... ah, tal-mej, polġi għaj Sandra. U eh. Sandra t-għabli ħelu. Għavja. Batu l-ekli li ta' fuħ l indiristija ġifiri. <laughs> mela, kienet kremona jistaxi. <laughs> mela, għalfi għalla mana. Għandu reputazzjoni kienet kremona, madonna il-kommentatur pugilist tal-podcast. Xej, joħrux, lewe għabel ma jkell tik straight, ek, Ah, kifin. Ma, kif ħat għamil biex timprovja, timmeljora, it-tejjeb? Il-branding. Ma, għal jemman timprovja, t-wagġanina. Ma, il-branding tijak tal-partit, eżempju, id-dress code waqt press conference tal-membri. True story. Dak il-posters jisom proġett tal-art tal-Form 1 u kol kultantu true story, ma temminx li l-ewel li ti kol lajn mela, għabbat il xahat biex jirri organizzalek il-branding tal-ADPD? Għabbat il xahat li jihod liħsib il-posters? Mela, mela. Ah, li l li jihod il-posters? Għifiri, u għet naħdmu fuq rigward did il-birka bitċa xol ta' dress code. Jiena dad l-hafna fass, jawax għaw jimmarra naħseb kiko jindunaw xie. Mela. Il-fat, l ħaġa min s-seraqna bil-ġile kun gravata ta' ditta kien, ma kienx xaħat li jilbis, hujieċ. Pero anka statistik bar jilbsu tajjeb. sens li l fortuna jedi dad l-argument li kelli ma Bernard Grek.

mindset u neħlu Isma, inti t li l-lilna ta' li l ek Mela, mela, l ġibu, ħa, da' mux politi edi, da' kantiki għabel ma' Iġi firri, issa daw uxandom ħazina, xju, jenna, xittit, xittit mhux mux bis sut edi. U li edi, għarat, ġew ta' retratti fidejna fejn jisom herġin minn ma nafx Oliver Twist. Tibok ħat ma f'tem jek u xħajm il-sujġlek, jow il ġaketta tal-ġins. Ġibli tal-ġibli ruħda reċenti. Għajt, mela, safratant. Ta' s-sikkeja. Għajt, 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 Min irrit għajna fil-branding jista, pro bono, thank you, jek fil-kas nħalsu bil-ftit. Um, pero nemnu kolli jemżon ikunem manka forsi kumpanijie li mankunu xaħna bejnietna li niddeċidu dar rebranding li xi ħaġa li għalija ja importanti, pero li uh, sassir tart. għal naħdmu fuq rebranding ta' sezzjoni ta' zazah dik iwa u għanna fuq minnet jahden fuqa u later on you will see. Mela, mela, ġiri. Da' biska il-naċi difetti l-allu, mela. Mela, ta' ġiri, ta' belli għan, kom problema ta' branding. Iva. Orret, u għet t-tejbu Ija. Ta' U tista' t-tirek timeline meta ta' għan għaraw il-rebrand tal-ADPD? DPD? Efe, il-sibtijaj kien wara l-elezzjoni ta' l-MP u ta' l-Konsilli Lokali, xpallissa ħjan nifukaw fuq li nibnu bazi soda, speċjalment fil-kunsilli lokali, mill-li fuq daw l-affari, nistajk daw l-affari, xawfu li wara nistaw nibdew naħmu fuqa. Ġifiri, jek kem bżon. intat li wara l-MP? Ejwa. Ne, jessa t-tamra, ta' brum, ġiħa, għasmani. Jek kem xiproċ li interesax li jenu, mekellimna wahda, un bat-zom għamlu intom imma għamil l-emmi, piet, t-tamlu, mux, mux, t f n-nis dġa jafu għuna b'lejdi p jak bħala simbolu għaffaritek, da' dak nistaw t-emmajn, rebranding. bl kuluri f t-prezentaw fu... fil-posters għaffaritek. D-ki, b'l-għal. E s-ma' dan għana pjuttost aċċettabbli no? dik il l oħra, effekt, tista' li x dan nies nis Jena da bir-runner, sa xan disa'ja minn fuħin għax wadġajtom it-tnej. bear with me. sot, mis, għal sit, xemħal dak Dak kricċatna għacċettablijena, jiena. Dak dak Da' dak għacċettablijena. Eġveri, eħk, eġveri. Ġeramet, ma ta' kunem, għal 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 kakopardo għal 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 bil-pullover, bil il tal-għal-għal-għal. le, ma. le, ma.

Ksur ma għandi, hmm. e, xa xie għandi u għattuqot torqod li ħafna, pinsen nidis, u kaw xi tabib, jgħaj li xie t-ġir, t t-għajja kważi kolla pinsen nidis. ċirkulazzjoni, jisa. ċirkulazzjoni. Ta' t kollu, Ta' li għak, ta' l li diabetes. Ma jistax għolna MP. Bla, waħda mela. Eh, dik. So ma jistax ma Issa dak kien fis-sajf. Meta kien id-data x'blament ma tistux t tiftakar. Oktober. U fuq il-posters? X'kienet l-istorja tal-posters? Għazza kellna xaġa d-deja fitċettu fuq il-posters ta'. Weħet me mil posters li għandek min xċet jekk dal-cover photo u batu l bil-patruni ta' Da, da li batela David, dak il-maskal sun. Da batuli. Dak batulek, batulek, batulek u David Gregg. Ma niftokax, sorry. So, għam nistaw najdu publikament li David Gregg batula. Nisadnija. Minu David Gregg? Le, ma konsenti għaktar dettali, tajib. Le, mux importanti. Dan għamlu tutti flatijaj. So, Eh, naħseb hemmhekk bdiet l-istorja li kien hemm dan li dan il-poster qisha kamiltuh fuq il-paint li dak. Da kamli tu tifla David Grek waqt li qed jistenna tfal tal-iskola, ħirġim mill-iskola, għamilek poster bil-mobile u għalhekk uża da. Minu David Grek? Mhux għawqiet le ewwel mill-Patreons. Naħseb hu, naħseb hu kien thank you David. Da għamli lu li xi ħadd ieħor. Eh, ma l-isma' żgur għandek problema ta' koerenza l istil ta' kif tipprezenta. Ma ħafna Dan għamlu minna ġek. Miex kolħat, din għamlu tu t-tifla, Dan' għamlu xaħat. T-involveru, għat t-tifla l-għura ġiviri fil-impen politiku Dan għamlu li xaħat turin sejt minu. Bħalja, wis għandak wis kuluri differenti, wis stili differenti. Ma' importax. Jaf xaħat. Għambat għandi tal profile tal li għat tal profile rritna għamlu fu il-beneraw ta' dal-ostriċ.

Ma ġas ijetem, ġas biex jemxie ħagġa, ġi spirazzjoni li t-ikunem. Mare li aspirazzjoni l-klim li najdlek, l-azzjoni li Ma ġenwina, jekk ma nafx bik, ma' smajt bik, fil-page, l li nara dik, kem taħseb fra 1 to 10 li jena ħaj kolli biex fit U konsidra xtaħseb inti t ta' biznis li Cover photo or profile picture m'għandhomx jaqsmu m'hemm xejn li sens. Kemm intit tkun kemm kem in tit, biex n dik il-kelma kel biex actually fit il u kem, bish li tkompli tfittex u tarax x joffri dak il-business. U kemm biex nemes ma' dak li għed, kemm taħseb li juma kredibli fil-business tagħhom? Jekk ma jkunx hemm koerenza fid dera tagħhom fuq is social media page. Kemm il-superfiċjali? Ġirli, jiena noqgħod noħroġhom illi parla dalbażin biex noqogħdu naqad ċajt fuq dik. ما زونف مو شهات لات ما سما بيك شهات أه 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 لي ما يعرفش كم انت هيرش اوك شهات لات ما سماك تتكلم شهات لات ما فيديو تياك لو هاجا لها يا رواداك ان دا ما نعرف فازي لسه ما نعرفش ان شي عملوا مالا لوهراين ما راني راهي ناجي انت خليك من لوهراين انت عارف ايش انت راسك من لوهراين إيه كتير يا ما قدروه ملا لوهران شت يعملوا الاستلال تبع رامينا اسمعي متى جي او برنارد جريك اتنساسيخ الفي يحسب لي دي تايبا li f'għajna f'ħamest tella f'euro YouTube-edż fuq reklam b'ħamest tella f'bandira bil-maduma fuq um u xħortu, ma' s-taċċi f'jifim, nju liġ għalfiet nħilu fuq daħla f'faret? ħan liġ għalfiet għax il bniedem u għan nema l u l bniedem min sempliċi jgħar s-laħti n sempliċi retrati u poster jibda jieġbet ħafna informazzjoni li minna jiformula opinjoni fuqek. Alek, alek jesistu għalla l-PR al companies, alek brand tħallas l-eluf biex ikolla il-branding għal Għax, il-lum il-ġunat għanafu li jitmeta kollok branding tajjeb il-perċezzjoni fuqek ta' n-nis ħatkun aħjar. Issa, jimmuxet najdlek li jisma eh, il-sugu ta' dak li jattajt intu għazin, jenet najdlek Jek inti taħseb li għandek sugu tajjeb u jennaħseb li għandek għandek Ija. I -ja. e, tkun e, tonqos li l-nifsek mill-li t b-mod li jkun digeribli minn sezzjoni dejjem aktar wiesa tal-popolazzjoni. Efem jek tal-li jattaraw, mux jattin

Flimħuħ ta' ħafna nies li jiexu ġol l-gżegjer s sistema politika maltija hija mkisra. B'dan ikkonfermat mill aħħar lezzjoni li kellna l fuq min sena ilu. F'dan il-kuntest, xanijiet taħseb l-ADPD jistaw u taħt it-mesċijat fil-sistema kurrenti kif edha bħalissa, sistema kurrenti u kif edha bħalissa jfisru l-istess ħagħu. Imma maċċu għal Efem, aħna għanna sistema li premja id-duopolju, pero ma jfissirx li aħna ma nix ċans. Jek nifukaw iktar unejnu un n-nis, xinuwa il-cross voting li hija ħaġa li tiskanta n-nis anka minnu taċertu -ta skola jew taċertu esperienza għasjaf xinu jew jaħseb li ħajħassar il-vot. Dik hija xi ħaġa li rridu naħdmu iktar fuq nispjegaw in-nies iġifieri x'inhu cross voting. Li inti tibda fuq partit u tkompli fuq ieħor. Mhux idnub mejjed jew xi ħadd il-vot jekk l-argument wan li l-ADPD u tkompli fuq il-Labour u tkompli fuq il-PN. Tista' taqsam kemm tritu kemm il-darba, ġifieri tista' tagħti il l-ADPD tu xi ħadd tal-Labour tri, xi ħadd tal-PN u m'intix qed ħassar il-vot għax inti unbat jintiret u mem lebda vot moħli għax jekk l-argument xa jaqax tal-ADPD il-vot imur fuq it-tu tijak. Ġifiri, din hija xi ħaġa li rridu ninfurzawha għax in-nies ma jafu wiex, jew daħlulhom f'moħħhom li huwa vot moħħli jekk l lilna. U dek irridu naħdmu fuqha kostantement għaliex anka min taħseb li għandu ċertu know-how ma jafix. Jaw, jaj, l-ekem, il-vot. Jaw, eh, kunet nejna xil partit ta' kontrija. Le, mxej min da, tejn il-partit ta' kontrik. Jek t għalu, ġeri, jek kinti ma blu tħall il-blu vojt, ma kunx jettejnu. U kif t li li jivvotaw il-nis fl-MPs? Jivvotaw l-naw, għalli l-ewel ħaġa Din ir-rabja li il nisma' u li li min-nies turuwa bin numri. is saxħata tal-vot hija l-uniku mod kif din il-rabja, din il-frustrazzjoni li għedħossu tistaw turuħ ġiri flok ma toqoddu d-dar u turu, goru, linking, votaw l na Għala, għalix aħna differenti mill oħrajn għalix ma l-ħat l-ħabel, maħna l-ebda konfoffi ma għat marċivejna donazzjonijiet minn ħat li li ħalli uh, u dejjem nkunu il-vuċi ta' zzajr bħal ma dejjem provajna nkunu u dejjem għinna xilna. Ta' li għalna bżon bidla olistika fil-mod kif taħdem il-sistema sabiex nixbu bidli ta' valur għal-pajizna? għanem l sistema elettorali għandat imbidel, s sistema ta' party lists fej jinti t-neħi id-distretti u ikellek party lists kull partijt overall spread out fuq Malta. U għemmek tista' d il-kwoti kif suppost tal-ġeneru fej il peace il burden li jisib kandidati nisaja fuq il partit Di kif sarf pajzi johra, per eżempju, nejdu li 40% tal-kandidati ridu jkunu nisa mela il-labor xoħlu jisib 40%, aħna nsibu l-40%, taħna l-PN jisib l-40% jaw. Umbat, meta jilħaq ja, ja, dak il-numru ikun jista eh, johroċ il-lista tal-kandidati tijaw. Jekk ma jilħuħx fċertu pajizi jemċi multi li jitħalsu eh, imma l-berdin ikun fuq il-partijt. Umbat taħn nis li jazlu, mux jazlu eh, il-partijt il nisa li ma tellawx bil-vot, aħna rridu nis li huma eletti, mhux just top up ta' li ġew eletti. Ġvinti il-gender quota mechanism palissa kif hu ma taqbilx miegħu. Inti taqbel. li il peace għandhom jerfaw il-partiti. Ekku. Bela x'tafx, naqbel miegħek eżatt jiena. Mela, mela l-lejla. Mela. ejli il tafx imma qabel ma d di tal-Gender Corrective Mechanism: l-elettorat kien jivvota fl-istess proporzjoni li l-partiti kienu jikkandidaw il-kandidati taħħom, jġifiri, jekk partit A jikkandida 20 fil tan-nisa kienu jet, kienu minn dak il-partit 20% nesaw 80% reġil. Umbat wara li daħlet il-gender corrective mechanism li isu kien

il-gender corrective mechanism jaħdem biss jek ikun hemm żewġ partiti. Jekk ikun ikun hemm Papa partit, papali papali nifrankawt nax il-paga għaliex il-gender -il corrective mechanism ma jaħdimx jekk ikun hemm partit. Allura jekk tridu tifrankawt nax il-paga, komplu vvutaw kif tridu, però ftakru krufina. għala ħalli bekk m'għandniex bżonn parlament kbir bħal manna, dawk il-ħafna nies hemmhekk speċjalment f'da e ekonomiku e ibes ma għan iġbżon daw kinnis kolla, ma għalmenu nibdew, għalmenu menu we get one back at them. U jirna xilna għenneħu 12 il-paga. U għad għadan jaw siġu jħet, għaj li tista ta' għan, tista ħafna farijiet. Iġi firri, għaxi kulem xaħat għassa fuq daw it-nej li jora ma draw il-xurxin inside out. Ema jek id-disparita bezzo x-partiti tkun nimdaqsa, kun jem per-exempju għam siġi għal-argument. U kollok għollok siġu. Bċtib ta' pressjoni, ma ta' nxistat għamel pressjoni, naħseb. Pero xorta nistaw npoġġu l-policies u nkunu nistaw nivvutaw fuq ċertu affarijiet anka e, fuq coalition tej li vera fajf. Imma għalmenu diġà hemm xi ħadd. -hmm. U ma naħsibx li uh, e Fl-elezzjoni li ġejja ħajkunem hemm dan id-distak daqse nisperaw li li, imma ħanaraw, ħanaraw. L-elezzjoni ġenerali, jgħat għajt l-elezzjoni mm -hmm. tal-MPs. Ġenerali. Jgħak titlaf l-MPs, ħat ġenerali? Ma nafx. Ah, at this point in time ma nafx. Meta nasal għalija naħseb dwar għax. Naħseb li liktar importanti l-MPs jgħu l-ġenerali? Mm. Ife, it għandhom importanza differenti ċifiri għastista t għax ujħed għandek il-pajis fuq kontest ta' Parlament Ewropej u li fuq kontest lokali. Għalib, imma taħseb li jek li jekk ikolna bidla fit tradizzjoni li jkollna zawġ partiti jaħkmu dak il-proċess. Ħajamel l-ikbar tibdil fil-ħajja tan-nies preżenti u anke forsi għal ġenerazzjonijiet tal-ġejjin. Ifem, f'mod immedjat kieku il-bidla jekk ikun nitilgħu xi fil-Parlament Malti. Emmek ikkun daqqa ta' ħarta kbira ta' l-oħra, żgur, żgur. Ifem, diġà kun kbira biex ma ngħidlek xokk li kieku aħna ntellgħu siġġu fl-MP. U nemmen li għandhom bżonn xokk first class issa qabel għada għaliex is-sitwazzjoni tiddeġenera pratikament kulju. Ma kieku ntellgħu xi fil-Parlament Malti hemmhekk għaj l-imbagħad. Oh yes. Illa da ġas l-asnarom jibjadu jtiju għas ħazin, ġabiz di ta' s-sodisfazzjoni. Etna raċertum arbitza fajnejk ġovanili. Ma xek t-tkun, forse jajdu li naiv, jawdu jettoħlom, pero kemżon. Mm Halluni -hmm. noħlom. Issa mbata bli dal-video għabli iċerdu jedu basta raġittaj dieg di mura raġġabet. Ġifiri, daka it's, it's taken into consideration. Però jien n-nis irridhom joħolmu, rridom jahzbu xaħġa li, li mi xaħmar lu mi xblu, jgħik ma kux mim li jgħata ma jgħim jkun. Ija nemmen li jgħem bżon li imbidlu daw laffariet. Ma issa jkun nipqawek. Ġifiri, jgħahna għara 2027 ħanerġaw namlu repetition ek ma qasandi la l-assakha la l-ossijġnu naħseb ma għas l-spazju li għoblu jinek. Eġeveri, sta' l-elettorat jazze xirid. jew jgħu jgħu nkomplu sejrinek, nkomplu nintlew kif għal klajt, nġut mimmit mit-telf, kowzi kowzi ma xurxin, jgħu inkella abu karta. Inti u l-partiti għak l-esti biex jahdmu ma partiti politiċi ħran li jgħablu ma l-valuti d anka jekkuma ġodda sabiex tkunu t-istawt u l ta'kom. Sissa partiti ġodda bil-valuri ta' għana. Għal menet jajt. Għal jajt. Dak kienet kien? Prospettivi. Eh, prospettivi. Wia, eh, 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 sissa memħat. Ipotetiku. So, Ipotetiku. Kiku vera jesistu? Nah, Il-volt il tħossu li maqrib ta'kom? Ndħol, għandhom ħafna f-farijiet bħal ta' ġifiri. Pero kif bħala parti ġdijt li għadu jibda t-naraħu x-naraħu x-star u mux għetnejdu b-mod dispreġatif, mux faċ li taqba u t-iftaħ partijt kif laħa u sabax, jgħidu għaxir għanna bżon parti ġdijt, parti ġdijt s-saw il-partijt. Itt t-issip il-nis li miex faċ li il-volt kem għedin t-lita min-nis, skużawni għetniħu zbal fin-numri x-malajri batu. Ma sabu ix faċli biex iġibu n-nislejum. Mm -hmm. Aħna li għanna storja twila u kol mish faċli li s-sib n-nislejk. Vdak mm -hmm. e, li għandu xieqsan fuq kull-sillu lokali, kontenta blandament kif sejri, nġifiri, t-insibu kandidati. Pero, the next step li ħakull-elezzjoni ġenerali, nispera li inkomplu l istess andament anka fi' 2027. Nġifiri, sissa Il-prospetti huma pożittivi ħafna, ġifiri jek palma nimxu għal konsili lokali l-qoddim nsibu kandidati għal ġenerali tkun tajba ħafna. Ġifiri. Jien palissa triq wahda t-nara għalikom. Jien nara li jien minn dawk il-ħallima li nara li jem triq sabiex id-duopoli t Jien l tal-elezzjoni l ewwel ħaġa li ktibt kienet li din kienet. Mm, kulturali li ġeja meteorita, l-ewel posti għaj kienet dinosauru għahmur, dinosauru blu, u meteorita ġeja. Jisima Sandra. Meteorita Sandra. Jista' il-kas, għaj, jena naħseb li do li t-istat t minnħabba fej edin, storikament. U anka minħabba li teknologikament, il-teknologija ti li inti kollok strategija ta' komunikazzjoni li tista' tkun rivali anka għal minandu għandu il-televizjoni li huma li huma wis pesanti biex t fil-waqt li hemm metodi oħrajn li tagħmel il-media li ma ħafna erħas, eċetera, eċetera. Dak il-potenzjal plas li għandek ir-rabja tal-poplu ta li jek inti tista' um, dik b'ximot id dawra sabiex biex tuża biex. Ta' tifrot. Biex ta' tifrot, eħe. Eh. Um, issa, l-unika lu n-top li li jkom bħalissa, jow l-ikbar n nara li li jkom bħalissa bħala nis indipendenti, uwa jekk tkunu ħafna. Għax? fil li ħafna fil ħafna kandidati numerikament dik li ta' problema jessaj kolkom. Stanna, għal tal-MP? Għal tal-MPs, għal tal-MPs, jina b'semmek t-netħaddet. sissa t-lita, ma' naħsibx li ħaj pero sissa t-lita. Imma anka, anka kandidati independenti uħrajn, daw tal-volt, ma' nafx xħaj uħroċ, sewa, imma f'dak il-punt fej kunem ħafna kandidati independenti. Emmek nasib t-tibda ta' t-tibda ta' l-patteġġamenti. Issa dak naraw. U jekk ma jisirux dak il-diskurs għati minn wara l-kwinti u fl-axħar jiddeċidu ma' ħanaqdu persona wahda u kolla wara jew jow wara jħiħ. opportunita biex imbidlu l-fejsejra l-kultura. So, ovvijament, l-iktar partit independent li ġabvot l-axħar darba kien l-imperium. Li għom bat konverzazzjoni kompletament differenti. Għar mill-AD u l-ATEC mill-AD u l-PD li ta' kizmin kienu separati f'daqqa. Democratic Alternative, issa id-DP ġabu l-PD ġabu iktar mill-AD l-ħar darba? Konċ nafu Brain not ego. Doesn't sound like me at all. Minu ma brain not ego. B'dem wieħek kien jismu mumma wieħek kien jismu Li hija l-iktar isem ta' partit ego il laqat smajt fajti b'għaddu hemm Antoine P. Borc contested on behalf of fledgling political party Brain not ego. Mela, it-mistoqsija li miss. Chris Alluk, Chris Lulis saqsib bħala triq biex ikunem hemm kandidat tal-EDPD elett ma tasibx li flok jintużaw il-rizorsi il limitati tal partijid biex tiprova tifrex kem tista fuq distretti ikun aktar aqli li s-sir fokus fuq distretti partikolari. Ma wek kristet tiegħda f'nasef termini ta' ta' għaw li ġenerali, let Mela, meta inħares lejn distret bħal dak ta' slima gżira fejn il-popolazzjoni iktar barranija, l l għal u forsi ezzer rizalt in asmar mot tribali mar partiti l gbar u -l min l -gbar. li ġejjin minn sfidi ambientali gbar, naħseb li messaċ ambientali bħal ma għed t-provaw t intom, jista' iktar flokalita bħal dik mill-li eżempju t-sala burista bħal kottonera. Ok, għala. Ifem, jina, you know, I never rule out anything, juri, okay. il-kottonera il il jaffortitta la burista, maħmux għan pretendu l-ħadġibu xie miljoni ta' voti, pero eh, ma' nistawx, mill li nara, ma' mm -hmm. nistawx nipqaw, nħarsu lej id-distretti blistess parametri li konna naraw fil-passat, għalix nis laboristik il-kottonera imweġġajn, em im kem trit ġviri. Issa kjaslu xiamlu l-pass li ma jivvutaw x-lejber dejjem dajem ġenerazzjonalment, Dik hija storja oħra, però nies irrabjati hemm. Ġi speċjalment fuq ċertu deċiżjoni li tiegħed li siru bħala sew non deċiżjonijiet. Jiena ma ħobx naqta barra u nif l-ebda distret?: Però il riżorsi tiegħek limitati qed tajlaqas flus. Le, ġviri fejn ħat t-tfalli ktar enerġija. Ġuba t fuq li ma distretti kienem li gbar tnaqqis fil-voter turnout. Da' kien numri tal-MP ta' jibina. Karmel, kien ġab xie fej vot, kif 1800 bis-sejdi. Mela, għed tiġi kontestat, fek ċeker. Għed niprofa niftakar. Imgiddeb. Demokratikol terda bis. Talim sena, sanad zgur li sena li għaw l ħal dawk? Ejja, oh. Mela, safra tant Aħiġ li. Šta fil-sens, taqbel ta, ma dal ħsieb partikolarment fil elezzjoni ġenerali, dal ħsib zgur li għam iktar sens, li to ma Jima għasibx li ta' għankom bżon kandidat f'kull distret, per eżempju. Efem, jek ma well and good, pero jek ma Narra Naraw fejn nistaw poġu għom. Jena, jena, sepa ħjeri kollok, per eżempju, tlet kandidati f'ħames distretti, milli kollok kandidat f'kull distret, biex taqbat il-rizorsi tijak u u tifukom kolla f'numru ta' distretti zaħ. Ifem, jiddependi kem jahdem il kandidati Jiena meta kont kandidata biss wahdi fuq ormi, ġibt iktar mill-li meta konna zewġ kandidati fuq San Pawl. Ġifiri ġibt let fortizza la burista u li għatma ġibni jom bħal anka partit. Rebekka, Awtori, sorry, l-issabegli li ħarġet fuq Birzebuġa ġabet erba mit Sadiq mhux mux forti t-salaburista ġabitom wahida, ġifiri i-beskinim. Naħseb li il-prekonċetti li kienu joddu għabel di l ħar elezzjoni, ma naħsebx li se joddu se kall elezzjoni li ġeja. Naf li rizorsi u ma limitati sissa. ma li per eżempju Marlin Farrugia un bat eventualment min tasli ma l-etelat. Għax ġermenti ktar liberali, ktar progressivi jekk ikun hemm bżonn li impoġġu il xi minn taslima għaliex kif qed tajt liberali progressivi impoġġu naħmu fuq hekk. Da taħdid strateġiċi li qed bħalma qed ikollna jenon, pal bħalissa jkollkom bejnietkom. Iva, maħniex daqshekk, ħajkollna Maħniċ da' sek. Ta' maħti, rikonna. konna. Le, le, maħx huwa importanti. Għazgulli u importanti. Għazgulli Zewċ magni li l-om mek l-om il-ġurata saru ġganti li l-om il-ġurata għandhom. David u Gulija. L-eru kullum kien, speċta. Ma li ta' Le. Tuzal u kolla tijak. Eżat, tuzal u għadda Ni nifimu l-punti għak sew. Daw ma li meta tasal l-elezzjoni ġenerali nitkelmu fuqa, l-essan nifokaw tal-MP u tal-Konsilli Lokali. Jena nemmen li il konsilli Lokali irridu jkunu eh, il-kampo di battalja fej irridu rizultati. E, ma jistax ikun li anka fil-Konsilli, aħna bħalissa fil-Konsilli Lokali ma na loka lebda konsillir, imkien. <réalité> weġa kbira għalija. Il-ħidma mm -hmm. e, li intellaw konsillira, ma jistax ikun bqaw zero. U emmek ikkelna l-ewel eru biex nrawmu l-daw n-nis li e bieċet minnom għat ma kienu fi xena politika, għallil il ikunu jistaw jaffrontaw elezzjoni ġenerali. Bħal-issa ma' nħarġi li kelkom l fil-konsilli? Iva ġi li kellna ħe, imma mill-laħħa l-elezzjoni la' ma kellna xej li hija sintomatika u koll. Immissa bħafna xogħol diġa għandna numru mhux ħażin jiena ħafna u nemmen li qatt jikber iktar milli dak kelli f'moħħi numru mhux tal-li rħaqtu maqbistu, so tie, I'm very happy with it. Ġulja ti tella xi tip ta' data numri u informazzjoni, titaqsam għala? Dawn huma l-numri final turnout, projected final turnout tal-elezzjoni ta' sena l-oħra versus il-turnout 2017 maqsumin distret distret. U aħmar u bluet nasum li fisser li mparti tra bħahda kħed distret sewa. Mela, liktar li kienem drop li mkienu? Li kienem t-naqis fil-turnout? Tini minn u dawn.

<laughs> Nessa, <hablando> <laughs> <laughs> t <ist>, <ovat> <laughs> <laughs> District 12. As has happened in previous elections, projected to have the country's lowest turnout. 78.38%. Ma <laughs> lowest turnout. Eva. Mm -hmm -hmm. Uh, projections also suggested uh, turnout lower than the national average in districts 10, 9, and 11. Pero daw district li dejjem turnout Basha. Aħna rridu li so, uh, oh yeah, naraw fejn hawn l-iktar nies li possibbilment it-tielet partit jew kandidat indipendenti jista' jipperswadi li ġeneralment jivvota X, sama. U ja, naraw iktar tard. Mela, faqalna mistoqsi oħra tal-Patreons. Mela, jekk li jdipidi f-pozizjoni ta' Kingmaker, li tabbel ħaqija pozizjoni li għand il fuqa jiena, ġili tħaddidni għajjena u David Grek u s-sat publika. Kif taħseb li inti bħala ċert person t-naviga dik il-diskussjoni eventuali mal partiet il-gbar? Xtit l kieku? Vici prim, xi ministeru? Fim tal-pozizjoni ta', ta Kingmaker? Nispiegħahilek. Mela, pozizjoni ta' kingmaker, bazzikament, inti imma ġna disparita bejn żewġ partijiet il-gbar tkun f'żewġ siġijiet, imma jentom ikoll komplita. Allora, waħda wahda il-bilanċ tal-poter interament fidejkom. Oh, yes. Mela. Jietto, ġobo, eh, perikoluza. F'dak il-kas, inti xtitlob? L-ekonomija. Il-Ministeru tal-ekonomija. Hell yes. Wara ta' trasport, ma' bidlu kol Oħet, ma' tinkwitax li man Ma' studijajti, ma' studijajti l ekonomija. Inti rajtom li għanna, kamun. Inti ta' sepp li klajda ti biex xoħal fuq l-ekonomija. Jena nasib jekk ministru kompetenti wieħed. Imma ti tħalla jaħdem għax jgħid. Huwa klajt karwana. Imma qed li hemm model ekonomiku ġdid u nibqgħu bjgħid li hemm bżonn model ekonomiku ġdid. Jaf li għandu bżonn jurieħu il-modell ekonomiku ġdid. Għara, bħuġ għetna li għu għalek tarbni inventiv u kreativ fuġ din l-art. Efe, mum, għana, għana id-du għanu mum li għana bil-barra, għana meta kien fil-jobs plas, ġifiri. Ma naħsibx li għajer joħroġna u mil-balbu li għata tal daħalna fija. Ma għani prova. L-esperienza bl-istudi kollha li għet li għandu, so xikultan ċaħat thinking out of the box, ikun iktar pratikun akademiku tiskanta biex joħroġ tista tmur zewċ zewġ direzzjonijiet differenti għafna, ġviri, jisa kollok l-intenzjoni tajbin kollat għad-dinja, toħraġ bideja kreativa, u ma t intebaħx li jisma di ġa bandu ħra u kellna dizastru. ma ħala għamel. Dak li maħsib li ħanamel fuq dan il-podcast, nid-defend il karwana. Oh, God! Mela, jiena t-kontrast tal-ekonomija tagħna mal l -ja tal ekonomiji fl europa e, naħseb wara il-pandemija, l-inflazzjoni, naħseb t-istatajt li ma mornix ħazin, għanzi, e, fħafna farijiet morna tajjeb. Uh -huh. Per eżempju, ma t-kontrasta l-ammont ta' dejn li t-għallajna ħna tull dawn iżminijiet u l pijata tal europa xorta naħseb na it-tini li ktar dejn bax fl europa E, pala xoliet, naħseb xort għadna morru, naħseb xort għadna nekkumparaw pjuttos tajjeb, issa ovvijament, id-naħal għarta ġon ħajlek ija, għanna nofsom dok jgħadmu ma', ma għvern, bro. Aha. Pero, Pero ma' xiamlu għverni toħra. Pero kam sostenibli dal model dik il-problema li ħloqna addiction għal dal model u ma' nafux kif għanik kuraw dil addiction. as, as min Irridu jafu li mus sostenibli dal model jafu li koplu nippak u innis fuq xul xie mus sostenibli, u ma jafux kif ħa jihelsu minnu, jinaqsu, call it what you want. Iġifiri, bil buona volonta U inti kif taħsab li tista' solvi għadi? Irridu nħol u model ta' well-being economy fej inti mux tiffissa dejjem bil-kabbir, kabbir, kabbir, etol cost trid tara u wix sostenibbli kem min nies u kemm mill-infrastrutturi. Aħna għandna infrastrutturi li pratikament qed jikrollaw. Kellna star li mhux qed ilaħħaq mal-popolazzjoni li għanna, skejjel again li mhux li inħasdu dikija l-kelma li użat li tkellimt maħħal mid-dipartiment mill-ammont ta', Falta ta' barra li ġew fis sistema as konna nafu kif għan ikkejterja għal jom f'daw laħ, għax kif t-happen. Naqblu li għamdil il-problema tal- li f'daqqa waħda għanna popolazzjoni ferma aktar kabbari jamil li l-istituzzjoni s-sistemi ta' jistaw dik naqblu fuqa. Il-bissoqsi għati u għankax inti għamil starja piuttost ambizjuza, hija l-ekonomija. l-ekonomija li iġġan nisuspetta li għandek xieħsi għal xie model ekonomiku li jmur li l-en minn dan prezent li jtik dan il-problem li jinaw jint naqblu li jazistu. Issa jt nistaqsi. dan il-model ekonomiku? Mela, ħanibdew. L-ewel ħagġa rridu li n-nis li jġu għamalta ikunu mod skilled u mux ġast biex nindaw bijom. Ġifiri, fattur li in a way naqsu l influz ta' daw in nis kifat l ewwel u li rridu nipretendu -nip li daw ikunu jafu l-Inglis. Ġifiri, saċertu punt nibdaw in naqsu dak l influz li għetidejja il-ħafna nis. Em, li rridu n-investu aħjar fl-agrikoltura li pratikament għet t u li emmodi alternativi li tista t-investi fl-agrikoltura għalli l-prodott malti ma jintilifx. mux muxet literalment nissagrifikaw biċart agrikola bħal ta' nigret biex nkomplu nibnu, nkomplu d b'l-istess metodologija tal blokkiet ta' fl Ninvestu n-investu iktar fi startups bil gvern bħala sħab diġa' em-investiment tal gvern fi startups pero mhux bisħab aħna ħammurru lil pass li jmiss fej il-gvern ikun parteċipi f'daw l-startups u jkellu bħal speċi ta' shareholding fihom. Ħalli inti kellek dejjem is-sosten tal-gvern f'dawn l-affarijiet u nżommu kemm jista' jkun daw e, il-proposti innovattivi għaw Malta. Anka, l-studenti kollom għalxiex jahdmu, a, u għalxiex jistudjaw, għalli nħol u ġobbijiet, specialment f'dak li għandu xjaqsam ma' industrija ta' renewable energy, li hija l-ikbar industrija dak e, fil e e, e, li fil-Parlament Ewropew, xie ilu kinaw ministru Franċis, unalija, li għalet li l-ikbar industrija hija li għed t Europe hija ta' l-enerġija rinnovabli, waħna nistaw inkunu parte minn din il-revoluzjoni. Għalix le, aħna għanna pajis xemx u tajni jihbissi. bdejna me ta' kienem dik il mod timidu ma kien tajjeb ta' solar panels, ma kien konvinti naħseb bħala pajis fuq din il-ħagġa u jisul il-ftit tajjeb li kien sar jisul spicċa għalix komplejno l bini u minn kellu solar panels tilef l-ħagġa tajba li kellna. E, Dakuma ma xiftit mill laffarijiet li iġu nifmoħi u ovvjament irridu e, nġibu in ktar investiment minn barra. Biex iġib investiment minn barra rriti kollok reputazzjoni e, tajba li e, naħseb emżon fejn naħmu u koll. اه ساندرا غاوشي من هاتي اي, اي ما عنديش اكثر من الباترونيا انت عندك لاحظت اريال اللي تعمل قبل للوقت هذا البودكاست امنو فيا وفي البارتي تي شورت اند سويت Neringrazja lill azzjendi li jisponserja dal-podcast li binarum dal-podcast ma jistaxi kompli seħ għal-daqstant jek t-ixtiq u tkunu ta' għal-dan il-podcast u għet mill laqwa modi u għal-mill-tamlu użu mill-prodotti ta' dawn l-ħut. Dawn l-azzjendi u ma l-Hangri Hippie, il-Browns, il-Maple li jisponsarja u koll bil-Sourdough, il-Derek Meats li bajdu jenti l-għal-bdejtajt mutaxi s-ser l اسنا نبدأ اسنا بات لك الدار ما يجي طيب اسنا بات لك الدار زوج بيتشيت لهم طيب اللي انكا دي فيري يك يك تتفخم انا في الهيتر وقول جو يجي طيبين اي طيب. ايه فيكس طيب. ميديا نجراتيا الجارمن الفينيا كابيتا برام كيف الكوتريكو لي كابس والفرارا كازا patreon.com forward slash John Malia, jek tixtiju ta' dan il-proġett, jek tisibu valur f'dak li għet namlu, jek tixtiju li kolna ktar taħdidit bħal e, daw e, u li natu l-spazju l-opportunità li l-ħna e, b'nadi u ħra forse ma jkollomx l-istess opportunità li jispiegaw l-idejat taħħom f'dak sekk e, e, u tul, e, patreon.com forward slash John Amka, jek tkunu E, maħna e, fl-studio. Min qalbi nir-ringrazzja l-Patreons li appoġġawna, it-tuna e, ħafna koraċ, e, u t-tuna e, u sens gbir ta, ta' dover biex dak li namlu namluħ dejem b-responsabilta. U dejem nimpenjaw ruħana biex nkunu kull Grazzi Grazie insomma, il-lejli tajem.